Nirridafaw ngħidu kemm mal-buzz. Min waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna? Merħba l-episodju ieħor tal-podcast. Illum fl-studio miegħi għandi lil Clint Flores li miegħu se nitħadded dwar il-gwerra fl-Ukrajina, però b'enfasi partikolari fuq il-kriżi tal-enerġija, d-diplomazija, is-sanzjonijiet l-Unjoni Ewropea, Putin, ħanetħattu wkoll dwar il-kuntest storiku u dan kollu x'ifisser għal-mument li qegħdin ngħixu fih. Tajjeb li tkunu tafu li Clint kien serva ta' ambaxxatur fil-Kumitat tal-Politika u s-Sigurtà fih dan ir-rappreżentanza permanenti ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u wkoll ekonomista. Qabel ma nibda ovvjament bħal dejjem ħajr lil dawk l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli u nħeġġiġkom li tappoġġjaw in-nies li appoġġjaw lilna. Dawn huma il-Maypole Jobs in Malta. Jobs in Malta, dan huwa l-ewwel episodju li qegħdin jisponsorjaw għal min ma jafx dawn huma mhux speċ ta' one-stop shop għal kull xorta ta' vacancy hemm wisa enormi ta' vacancies li hemm fuq il-website tagħhom. Kull ma tridu tagħmlu fil-fatt ġist morru fuq il-website, għamlu account, għajdulhom dak li qegħdin tfittxu u kważi b'garanzija se ssibu ħafna affarijiet li ħajinteressawkom żgur. Insomma, jobsinmalta.com, merħba fostna. Grazzi ukoll lil-Derek Meads, grazzi lil-Credit Info, Browns, Welbys, grazzi lil-Kutriko, eCabs, kif ukoll il-Garmin. Qabel ma nibdew ma nistax ma nirringrazzjax minn qalbi u dinja gratitudni ġenwina ħafna l-patroni tagħna li ġimgħa wara ġimgħa tikomplu jikbru fid-daqs u dejjem qed ikomplu juruna s-sosten tagħhom għal daqstant jiżdied il-kuraġġ biex aħna nkomplu b'dan il-proġett indipendenti. Dak kollox minn ħati ejja like u affarijiet insomma Facebook, YouTube, affarijiet li ngħidhom x'inhu patreon.com/jobmalija. Merħba fosna, Clint Flores. X'għandna? All right, kif inti? Jiena tajjeb men, kelli l-opportunità li mmur sant il-barbir qabel ma ngħaddisa, as you can see, fresh as fuck. Mela, Clint, biex nifraħlek men għax isew f'daw vera ftit xhur spex ta' għanqalt ħafna interess f'dak li għalfejn ta' Għax kontroversi. M'intix tajjeb bil-komplimenti. Ma tantx. U jessan badentik żewġ private lessons għal-vidi. Mela, insomma, proset għax vera hemm għatta segwaċi fil-fatt jiena irrakkomandak miegħi Charles Kassar. Fatti Charles biex ngħidlek nieħdu spunt kien isegwini u kien batli messaġġ biex idaħħalni ġo group li jittrattaw jiddiskutu Foreign Affairs, kien restricted u restricted group. So titkun naqra privileġġjata li jisek titkun eddimt daqxej fil-Foreign Affairs. Imma joking aside, kien għalli tagħti contribution għatlu mela għatlu nidħol mela fih jena. U kien hemm xi nies oħra li naf li qegħdin fih li huma connected mal-foreign, jiġifieri mal-affarijiet ta' Foreign Affairs. U ma tantx nikkommentax ngħidlek id-dritt l-affarijiet bej-xogħol u l-affarijiet li jkolli ma tantx ikolli ċans. U Charles kontatlu xrajt li ġi fil-podcast u għatlu tkun idea tajba naħseb kieku namlu wieħed għal-età differenti, għax ġili naħseb il-cohort tal-age li naqbdu kien tkun ħafna mux naħseb l-istess cohort li għandek. Il-cohort varjata fil-fatt tara mill-luċuħ tal-udjenza, dak għalli għandu 55, ma nemnux imma għalli għandu 55. Imma l-oħrajn hekk naħseb liħor 35 inti għandek għadek tad-daqna jennajlek 32. Le, xej. Lem, iktar? Le, ġviri, insomma, t-taħlita hija pjuttost varja. Jisegwuk kollha ma ġibux iżmien li għandhom. Ġviri, jfisser li qed tagħmel xi ħaġa tajba, qed jidħlu kollha żgħar, ġifieri, qed iżommhom żgħar. Qed iżommhom żgħar. Mela, Clint, biex segwati mhux speċa l-oħra nitħattu fuq affarijiet fucking komplikati, by the way, il-podcast tiegħek.
Ma jekk mhux l-iktar podcast li kelli bżonn nirriċerka nasib x'imkien hemmhekk qiegħed jiġifieri huwa qisu hemm dat domino effect meta taqbad tagħmel riċerka fuq is-settur tiegħek. Li jisu ħaġa torbot mal-oħra, mbagħad tiskopri xi ħaġa oħra, tiskopri xi ħaġa taħseb li fimt is-sitwazzjoni l-Kazakstan. Bad għadu tiftakar tintebaħ li dak hemm is-sepri tisum minn pipeline madana. U inti peress li ma kellix ħafna ġranet biex nipprepara spiex tal-tajna l-bira. Spiex ta' inti tibda tajt ma jena l-ħin tiegħi qed ninvestih fid-direzzjoni tajba. So nixtieq li r-risq. Mela, nibdew ninkwadraw spiex ta' it-taħdida. Int għandek spiex ta' dawn il-protagonisti li s-soltu ma tantx nitkellmu dwarhom fuq dan il-podcast u naħseb jekk naqbdu protagonista din is-saga mondjali nibdew nifhmu eżatt speċa l-irwoli x'inhu mbagħad kif daw jikkonverġu wieħed fuq li ieħor mbagħad spiex ta' is-sitwazzjoni x'inhi. Putin. Sewa nisma' ħafna speċa dal-isem, dal-dittatur. Tista' tina speċa naqa' perspettiva biografika ta' Putin minnu? Putin huwa karattru kontroversjali u li ma tifmux. Għax anki l-biografija naħseb tiegħu stess, Russa, bil-Russu ma naħsibx li nkidbet. Hemm ħafna qishom anettodi fuqu u fuq hekk u għamel hekk, imma ma jkunux qishom ikkonfermati u tip ta' persuna illi anki meta tkun qiegħed tattendi sessions biex tipprova tifhem il-kunċett ta' Putinizm għax da jistudjaw il-karattru tiegħu u anki meta nista' ngħid hawnhekk jiġifieri meta kont Brussell jiena u kienu jiġu academics jkunu qegħdin jagħmlulna ċertu lectures in the sense li jkunu qed jibdew jorganizzawhom pajjiżi stess tal-li hu. Kienu jistednuna pereżempju jgħidulek isma' fl-istudji ta' Putinizm huwa diffiċli ħafna biex il-persuna tifhmu għax huwa unpredictable ħafna. U tip ta' persuna li ovvjament kien KGB, ġifieri kien fi servizz segret spija Russa biex jifhmuna n-nies x'inhi. U allura, meta tibda tara traits tiegħu kif huma, kemm huwa anki huwa lawyer by profession, ġifieri da stew studja Leningrad, ġifieri l-Università Statali ta' Leningrad dak iż-żmien. Huwa persuna li ma tifhmux u persuna illi jaddatta għaċ-ċirkostanzi, ġifieri u joħloq, ġifieri u għandu ċertu sofistrija fih, illi anki biex jgħaddi xi ħaġa, anki jrid jgħaddi messaġġ. Jekk ikun qed jgħid fatt, tant jgħidu b'mod illi irid iġibu kif irid jgħidu, ġifieri l-medja kif inhi, illi anki joħloq pereżempju concealing of evidence, l-affarijiet ta' joħloq pseudo information biex inti tibda tispekula ma mmurrux il-bot. Għamlu ħabta ħasbu li wkoll huwa marit. Ġifieri qabel l-invażjoni bdew jgħidu li huwa marit. Li kienet tattika illi kien ħoloqu għax imbagħad ftit wara reġgħu ħarġu rapporti li mhuwiex marit, illi inti tibda tispekula fuqu. U qisu dejjem il-persuna dejjem in charge mill-logħba. Isu the rules of the game jissetjhom dejjem hu. Jiġifieri meta qed jgħid meta joħroġ hemm barra u jkun irid jara ħadd ieħor se jgħid fuqu. U dik il-ħadd ieħor se jgħid fuqu tkun qed tidentifika il-behavior tal-persuna l-oħra. Flok ikunu fehmu lilu u jkun fehm il-ħadd ieħor. U huwa kontroversjali ħafna. Nemmen illi huwa bniedem illi xorta deep down għandu daqsxejn ta' kif tajda bl-Ingliż, isa jew bil-Malti waħda minnhom. Isu għandu bil-Russu aħjar, għalli ma għalli f'muna Russi. U għandu isu dik mhux bitterness ta' isu u qatt ma ħafira il-rivoluzzjoni Bolxevik illi isu l-imperu Russu sfaxxa u isu persuna li huwa anti-revolutionary conservative, ġifieri u konservattiv kontra il-rivoluzzjonijiet. Għaliex? Għax huwa persuna li jrid l-istabbiltà fil-pajjiż internament u peress li ra anki ra Soviet Union taqa' d-dimajneħ. Ra ħafna pajjiżi li kellhom ukoll inkwiet. Allura jaf illi jekk mhux se jżomm l-ordni
anki ju postu jista' jitilfu. Fatti meta kien hemm ukoll anki x'protesti fl-2011 u bħala persuna kien qabad u mar hemmhekk u niżżel il-forzi biex jinneutralizzhom. Skużani, meta tajt mar hemmhekk niżel u Mhux niżel. mhux niżel orali biċċa xogħol qed jagħmlu Ma għal. ġifieri u anki meta tibda tara dat tip anki ta' minoritajiet u meta jagħmlu l-assembling, ġifieri freedom of assembly kif nafu aħna Ma teżistix. Anki l-minoritajiet, l-LGBTIQ kollha, dak it-tip ta' assembling u jagħmel demobilization tiegħu. Immedjat. Flok jagħmel mobilization for support, jagħmel demobilization biex in-nies, ġifieri dawn il-civil society, jiddemobilizzhom u jinneutralizzhom biex hu dejjem iżhom ikun in control. U tattiċi li nafu li juża biex jiddemobilizza dawn in-nies ma tantx ma By force, so. By Ikunu by force, force, coercion, blackmail. Mux hekk. Ifimni, ma morrux il-bot, jekk immorru naraw xiġralu tal-oppożizzjoni, Navalny. Alexander Navalny. Navalny hu spiċċa letteralment Fuq xifer il-mewt. With military grade Novichok kien da ġifieri kellhom jeħduh il-Ġermanja biex mbagħad spiċċa ovvjament spiċċa qudiem il-qrati, spiċċa weħel, ġifieri kollha coercion. Illi tal-istat illi mbagħad kien hemm pretext xi ħaġa differenti illi m'għandax taqsam xejn. Huma kienu jarawh isu m'għandux lealtà. Jiġifieri s-sens inti Putin u jemmen illi il-lealtà lejn il-reġim tiegħu il-Kremlin hija universali. Jiġifieri int fejn int, ġifieri jekk qiegħed l-Ingilterra, jekk qiegħed x'imkien ieħor, somehow ħajsibek. U fir-realtà meta toqgħod tara kif ġraw l-affarijiet, anki meta they poisoned lil-Bnerv agent lil Skripal, il-kasta Skripal, ġewwa Salisbury l-Ingilterra, Sergej Skripal u Julia t-tifla tiegħu, da kien hemm nerve agent Russu li daħal ġo l-Ingilterra, ġo l-fliexkun tal-perfume daħal military grade poison, għamlu mal-bib tiegħu u ovvjament spiċċa poisoned bin Novichok li huwa military grade poison. Mistoqsija vera importanti. U pattewilu dan. Kemm suppost qed ninkwieta li qed nagħmlu dal-podcast jien? Le, ifimni, aħna ma naħsibx mhux qed ngħidu affarijiet li mhumiex pubbliċi u li ma kitbux fuqhom u mhux ħanajt affarijiet li kienu connected ma' xogħol tiegħi laqqas, ġifieri toqgħodx tinkwieta. Inti whisky ma tixrob xogħol. Mela ħanajlek. Mela inti qed tgħid l-ispiex ta' Putin huwa anti-revolutionary qed ngħidu li għandu din il-vena li joppressa u spiex ta' u hekk iżomm il-poter spiex ta' il-fatt li huwa pratikament m'għandux avversarji politiċi, il-fatt li il-press edha più o meno fidejh, spiex ta' l-ewwel qabel bdejt nara l-lista ta' l-elit kollha miegħu. L-elit kollha miegħu. Illum rajtu kien hemm dak li waqa' mit-tieqa. Kien hemm u il tajkun, imma l-lum ta' dalu għaw. U anke ġurnalisti kollox, ġifiri daw meta inti jkunu qegħdin u meta jkun qed jara li hemm teddida anke minn naħa tal-press. Luke Oil, x'ismu da? Jiena ma segwejx li l-lum ma segwejx. Dan wara. Operation Official dies after fall from hospital window. Daw normali, ta' jiġu normalizzati, tibda tara ħafna minnhom, ġifieri li mbagħad jiġu normalizzati li tibda tgħid dan ieħor l-istess wieħed. Jiġifieri jiġu kważi normalizzati. Hija tip ta' tattika kif dejt insemmilek, jiġifieri meta qed jgħid li universal loyalty lej reġim. Jiġifieri jekk qiegħed ġol Ingilterra u x'imkien ieħor ħajsibuk dan għandu tip ta' shadow state illi opera. Meta taqra per eżempju l-ktib ta' Luke Harding li kien vera viċin anke l-Ministru tad-Difiża u kien ġol Ukrajna minn The Guardian. Meta taqra l-ktib tiegħu Shadow State tibda tifhem kif jopera barra Russja with kind of a shadow government. Illi anke per eżempju meta ġrat il-kwistjoni tal-Krimea. Il-Krimea da fl-istess żmien kien inħoloq il-grupp
private military li huwa l-Wagner Group. Da l-Wagner Group qiegħed preżenti madwar id-dinja kollha kważi tista' tgħid. Jiġifieri għalhekk qedlek Universal għax huwa jemmen il-lealtà int fejn inti jekk kont intelligence Russa u mbagħad inti tradejt jew isibek kullimkien. Dak kien il-messaġġ illi kien mbagħad meta kien ukoll Dal-Wagner Group Wagner Group huwa komunità ta' qattiela li. Le, huwa private military group illi jopera ġo pajjiżi differenti, hemm il-preżenza tiegħu ġo Central African Republic, hemm il-preżenza tiegħu ġo l-Mali, dawn bażikament they extract resources anke mill-Afrika u anke jagħtu training ċertu forzi li ma jkunux neċessarjament li huma tal-istat. Per eżempju l-Libja, biex ma marrux il-bot, in-naħa ta' Libja ma marrux il-bot kellek Tripli u in-naħa ta' Benghazi. Tripli kellek il-gvern li huwa tan-Nazzjonijiet Magħquda rikonoxxut. U in-naħa l-oħra Benghazi kellek il-Haftar illi pożizzjoni lilu nnifsu qisu il-gvern liħor. X'ġara? Ġo Benghazi u naħa tal-East, naħa ta' Haftar kienet jiġi mejjum mir-Russi u ħafna minnhom kienu il-Wagner Group. U in-naħa l-oħra, Tripli, kellek it-torok jgħinuhom li ġabu l-balance of power. X'inhu l-interess li jgħinuhom lil tal-Haftar? Għax inti meta qed titlob lajnuna, jekk ngħid ir-Russina ngħidhom isma' qatini lajnuna għax jiena ħanitlef it's a proxy war tidħol hemmhekk u you destabilize the country. Issa, jekk jien għandi gwerra interna, per eżempju l-Libja hemm gwerra interna, per eżempju bej Tripli u n-naħa l-oħra, ġifieri qed ngħidu Tripoli u Benghazi n-naħa l-oħra fejn kien hemm Haftar. Jekk inti qed titlob lajnuna lir-Russja, jew ħad ibatlek il-private military li huwa l-Wagner Group. Jew ħad ibatlek soldati tagħha. Jaqblilha topera bil-private military. Allura jibgħatilhom il-private military. L-istess private military għandhom xi ħaġa simili wkoll it-torok illi qiegħda topera in-naħa tal-Mali. Huwa Sadat Group. Private military. Għax huma ma jkunux sponsored by the state. Ta' parsi mhux sponsored by the state. Illi ikun jaqbillhom lilhom li jidhru bħala private military u mhux state military. Għax inti jekk għandek state military on boots on the ground, on the soil ta' pajjiż ieħor, isek qiegħed tinvadi. Allura inti għandek private military isa qiegħda tgħin hemmhekk tagħti il-training u ovvjament textraktja r-riżorsi kollha, looting u ħafna minn dawn l-affarijiet. U allura inti tmur isek bil-private military. Għalhekk qedlek ix-shadow state, dak ix-shadow state ta' Russja, ma marrux il-bot, Nagorno-Karabakh. Mela, Armenja u Azerbajġan. Mela, l-Azerbajġan talbu lajnuna tat-torok, it-torok tawilhom biex jirbħu il-gwerra ta' Nagorno-Karabakh u l-Armeni talbu tar-Russi. L-Armeni huma ortodossi, reliġjon, Russa, bħal Russi, u l-Azerbajġan huma Musulmani bħat-torok. Mela, il-torok provdewlhom ħafna armi l-Azerbajġan u l-Azerbajġan qabdu solvew il-problema ta' Nagorno-Karabakh għax qabdu u ħadu t-territorju. Ġifieri solvew b'dak il-mod. Ġifieri inti jagħmlu dat tip ta' requests lil pajjiżi u jipprovdulhom. Per eżempju, Azerbajġan. Mbagħad ikun hemm xi sorta ta' negozjati ma' ovvjament min qed jgħinek mhux qed jgħinek. Jew ittieħ żejt, jew ittieħ gass, jew ittieħ pereżempju aċċess. Però dik fiha riskju tagħha għax inti meta għandek a fragile country, meta għandek pajjiż fraġli, inti jista' dik il-preżenza ħadibqalek hemm. Immaġina inti Immaġina, jiena nitlob għandna xi ħaġa Malta, eżempju, immaġina ħa ma konniex fl-Unjoni Ewropea, eżempju. U aħna nitolbu, pereżempju, lajnuna militarja x'ħad nħossu teddida. Jekk ħad tagħmel hekk jista' jkollok illi jibqalek hemmhekk permanenti. Jiġifieri dik fiha ir-riskju tagħha wkoll. Però dat tip ta' military groups joperaw u qegħdin jiġifieri anke għadhom hemmhekk għadhom il-Libja. Mela, ħanreġgħu lura taħdida għal Putin, speċa qed naqblu li ovvjament huwa dittatorjat li huwa bniedem amorali li għandu da speċa daw
daw il-shadow government dal-private military ma konna xejn dwarhom. U li huwa espansjonist biex ta' Putin kemm il-darba saħaq li speċa l-ikbar traġedja tal-epoka tagħna kien il-waqgħa tal-ħajt ta' Berlin u iktar mill-waqgħa tal-ħajt ta' Berlin li speċa intemmet l-Unjoni Sovjetika, speċa wera nostalġija wkoll f'ċertu punt għall-USSR, speċa fil-fema tiegħek u naħseb speċa fil-fema ta' ħafna nies, x'għidlek dwar il-foreign policy ta' Putin? Jien nemmen illi meta kien laħaq, ġifieri qegħdin ngħidu, ġifieri ġie lura minn Dresden, il-Ġermanja, mar hemmhekk kien deputy mayor u mbagħad sar deputy chief of staff u chief of staff tal-President hemmhekk u mbagħad ovvjament Yeltsin kien proponih, Boris Yeltsin kien ipproponih su s-suċċessur tiegħu u tip ta' persuna illi u nemmen illi meta kien għamel l-ewwel speech tiegħu kienet illi qisu irid juri li kien hemm ċertu nostalġija għal Soviet Union. Jien ma nemminx illi hu Soviet Union kien daqshekk connected magħha personalment. Jien nemmen illi hu iktar kien connected pre il-Bolshevik Revolution. Għax infatti hu immarginalizzhom ġifieri anki l-celebrations ta' twaqif ta' Soviet Union, mhux it-twaqif ta' Soviet Union, il-Revolution. Għax jekk inti hu ħajbqa' joqgħod ifakkar. Ara hu pereżempju ir-Revolution tal-Bolshevik u qisu marginalizzaħħa. Ġifieri isma' l-istorja ta' Russja ma bdiċ fil-1917. Il-storja ta' Russja bdiet ħafna spend on hundreds of years. Ġifieri ikun żball li inti tibdija minn hemm. Imma huwa jagħmilha ovvja x'inti il-kelma revolution anki minna nifisa fin-nies. Jekk ħajoqgħod jitkellem u jiċċelebraħħa, jista' jkollu l-istess revolution kontrih. Allura hu tip ta' persuna illi nemmen illi hu meta ra il-waqgħa tas-Soviet Union, ġifieri huma kienu għajtulu minn Dresden mar hemmhekk, ġifieri in time meta kien hemm il-waqgħa kważi ta' Soviet Union u hekk insellmu wkoll anki l-mewt ta' Gorbachev illi miet ftit ilu, illi kien l-aħħar leader tagħha. Ġifieri minn Lenin sa Gorbachev kien l-aħħar wieħed. Allura hu tip ta' persuna illi meta ra illi fil-waqgħa ta' Soviet Union ċertu artijiet li kienu jappartjenu lir-Russja u li tawhom il-Bolshevik, ġifieri fin-1954, ġifieri pereżempju il-Krimea kienet tagħmel mar-Russian Federation. Fin-1954 il-Bolshevik qabdu ġifieri dak iż-żmien u qatawha minn Russja u tefawha mal-Ukrajina. Meta waqgħet l-Unjoni Sovjetika, kif waqgħet l-Unjoni Sovjetika dik baqgħet mal-Ukrajina u qatt maċċetta illi il-Krimea tkun mal-Ukrajina għax jemmen illi Russian speaking Krimea, għax jgħidilha Russian speaking hemm Turkic speaking għax dik kienet fir-realtà kienet mat-Turkija. U mbagħad fis-1700 ġifieri tru Queen Helen jidhirli ġifieri ħadet ilhom u l-Tsars ġifieri kienu jmorru hemm, l-Azov Sea, ġifieri kellhom ħafna, ġifieri kienu jmorru jgawdu. Resort. Żgur. U dak huwa wieħed mill-portijiet illi isu ma jfriżax, għandu bżonn wieħed illi ma jfriżax. Allura isu minna nifisa dil-espansjoni li bdejt issemmi inti lejn in-naħa tal-Ukrajina, isu hu jrid, isu a type of revanchism illi a renewed conflict biex jieħu lura l-art. Infatti meta mbagħad fi 2014 kien hemm il-kwistjoni ta' meta kienu ħajffirmaw l-Association Agreement fi żmien Yanukovych l-Ukrajni mal-Unjoni Ewropea, kienet naħseb maħsuba illi ma jiġix iffirmat jinqala dak it-trabil kollu u mbagħad jaqbdu jagħmlu l-annessjoni tal-Krimea, xarġ ġara għal meta inqala dak kollu dak il-kaos, daħlu l-private military li bdejt insemmilek il-Wagner joperaw fl-erja tad-Donbass region tas-separatisti. Kellek ir-referendum tal-Krimea illi għażel illi jiġu annessi mal-Russja wara l-Olimpjadi ta' Sochi qabad ġifieri ftit wara
Abaċi u mej wara, għal-isma għal-issa nistu, għaxu xamel, ħadhom l-Olimpijadi, ħafna ritratti, ħafna xisimum. Ħalli jomem, ġifiri, inti l-perspettiva tal-medja, isu kullħat qed jaqbel ma' Putin, jumej wara, qabatu għan nessaxħa, u għalli ħana għan nessaxħa, on the terms illi jisma, daw għad-deċidew, hemm referendum ħana nessaxħa. U tipo, ekkajġri, ekkajsir. Ġifiri, tipo mbat ovvjament waqa Junakovic, kellek il-Poroshenko, mbat wara Poroshenko ġi Zelensky. U ilu għaddej b'dar rampage biex beda bil-ċeċnija, mbagħad bil-Ġorġja, mbagħad bil-Krimea u issa reġa' l-Ukrajina. Għandu fil-fatt għandu u ġifieri mit-2014 law għandu apparti l-Ġorġja, l-affarijiet li għadin tal-Ġorġja, għandu anki l-forzi tal-Kazakistan fideh. Ġifieri u il-tightening tal-poteri tiegħu huma b'tali mod illi jespandihom, però meta toqgħod ħares lej għal ħaġa isu u jrid juri isma' aħna ir-Russja joġobkom u ma joġobkomx. Aħna għandna influenza minnaħa tal-vant daqskemm għandkom intom fil-ponent u tridu taċċettawha. Issa, jekk imorru lura fl-istorja, ir-Russja kienet ma' the Allies fit-tieni gwerra dinija u rebħet lil Ġermanja. Tajjeb. Ġifieri qegħdin ngħidu dejjem kienet mal-Allies jew kien hemm xi affarijiet li ġalu għaspiex ta' b'konsegwenza tal-linja. Daħlet ftit wara, ġifieri waqt il-gwerra, ġiet ma' ġifieri anke ċ-Ċina. Ġifieri għennitom jirbħu lill-ladu, the evil, ġifieri kienu jsejħulu, the axis, il-naħal The axis of evil. Eżatt, ġifieri huma daħlu magħhom, kienu magħhom, twaqfet in-Nazzjonijiet Magħquda, kif twaqfu in-Nazzjonijiet Magħquda, hija permanenti anki fil-UN Security Council ir-Russja. Ġifieri ir-Russja qiegħda UN Permanent Member flimkien maċ-Ċina, mal-Amerika, mal-Ingilterra u ma' Franza, illi kienu il-protagonisti ta' rebħa fost ħafna oħrajn pajjiżi li kienu involuti magħha. Jiġifieri ir-Russja u mbagħad biex nerġa' niġi għal dak l-argument, x'għamel wara t-tieni gwerra dinjija kien hemm understanding bejn Stalin tar-Russja, Roosevelt tal-Amerika, President, u Winston Churchill. Il-understanding illi kien iffirmat ġojalta fil-Krimea kien illi jisma' hemm prinċipju li japplika punent u vant u dak baqa'. U baqa' sakemm kien hemm l-akkordi ta' Helsinki. Biex jifhmuna nies l-akkordi ta' Helsinki huma dawk l-akkordi ta' meta Mintoff ma rridx jiffirma għax ma rridux idaħlu l-chapter tal-Mediterran. Meta kien qal isma' aħna jekk ma jkunx hemm paċi fil-Mediterran ma jistax ikun hemm stabbiltà u paċi ġewwa l-Ewropa. U kellu raġun fuqha, ġifieri il-Mediterran kien jagħmel sens li ġim daħal dak iċ-ċepte. Allura il-prinċipju tas-sigurtà waqa'. Ġifieri il-prinċipju mhux tas-sigurtà, il-prinċipju ta' Jalta waqa'. U kien hemm renewed security, ġifieri qablu daw li l-pajjiżi bejniethom jaraw is-sigurtà tagħhom, ġifieri dik li mbagħad ħarġet li jgħidu l-OSCE ġifieri minnha. Allura isu u dak iż-żmien, isu Putin minn dak iż-żmien law, isu għadu ma ġiex coming to terms ma' realtà illi dak il-prinċipju li kien waqa' isu jrid jerġa' jreġġaw lura. Isma' dak il-prinċipju japplika. Inti timmaġina pereżempju jekk imorru Russi ġol Mexico mal-border tal-Amerika u hekk qed jirraġuna illi notwithstanding illi kull pajjiż għandu jieħu ħsieb is-sigurtà tiegħu, ir-Russja wkoll għandha tieħu ħsieb is-sigurtà tagħha. Imma kien hemm l-episodji fejn ir-Russja kellha influenzi b'saħħithom fl-Amerika ċentrali u fl-Amerika t'isfel. Mela, ġifieri meta kien hemm il-każ tal-Cuban u għandha rwol importanti xtilab ġo Central Asia, Russja, għax kieku m'hemmx Russja f'Central Asia. Ġifieri qegħdin nitkellmu f'dik l-erja kollha tal-Afganistan, Kazakistan. Tinsejx, ir-Russja kienet invadida lill-Afganistan fin-1970s, ġifieri kieku m'hemmx ir-Russja, kieku ċertu ordni m'hemmx, kieku hemm kaos ikbar hemmhekk. Imma li rid ngħidlek huwa illi ir-Russi notwithstanding li qed jgħidu isma'
hemm prinċipju li rid jibqa' japplika. Notwithstanding li kull pajjiż għandu jħossib is-sigurtà tiegħu, jien ukoll rid nħossib is-sigurtà tiegħi, għax dan mhux billi nqogħdu ngħidu isma' għax aħna nissimplifikaw l-affarijiet, ngħidu hija aħna l-punent taħna demokratiċi, aħna minn NATO, imma billi nkun viċin ir-Russja ma jfissirx li ħadd attakkaħ in-NATO, imma ma ridix u Putin ma jridx in-NATO ħdeħ hemmhekk mal-Ukrajna, allura x'għamel huwa? Meta qed ngħidlek illi u qed jinterpretaħħa mod ieħor, l-Istanbul Document illi hemm dawn l-affarijiet ta' security u kollox fihom, u qed jgħid illi li qed tagħmlu intom fl-Ukrajna n-NATO huwa ta' detriment għas-sigurtà tal-Russja. Infatti Macron meta beda jingeġġa. Li l-Ukrajna kienet qed taħsibha jew insomma kienet qed tapplika biex tissieħeb man-NATO huwa ta' teddida għad-difiża. Inti taqbel miegħu dan il-ħsieb għax fis-sens li inti għandek dan il-pajjiż li fl-2014 biex da tħaltlu u ħatlu biċċa minnu. Biex bħala l-Ukrajna inti jien immaġna li biex għandek bżonn xi xorta ta' għajnuna biex tiżgura li dil ħaġa ma terġax tiġri kif fil-fatt qed terġa' tiġri. Biex tħossa bħala mossa min-naħa tal-Ukrjani tħossa mossa ta' difiża jew mossa aggressiva? Ara, jiena nibdew minn hemm. Mela, jien ma naqbilx ma' dik it-tip ta' invażjoni. Inti ma tużax taqbad u tieħu liġi bidejk, tikser liġi internazzjonali, taqbad l-armi, arms aggression biex tieħu territorju. Dik hija laqqas tagħmel sens il-ħaġa, għax anki under international law, ħalli ma nużax global rules-based order, għax ir-Russi qed jgħidu għax dawn m'għadhomx jużaw il-kelma international law, sa global rules-based order. Imma dak l-understanding illi huma rridu li jibqa' japplika ta' żmien ta' Jalta, jekk aħna kien hemm qbil fuq is-sigurtà tal-Ewropa f'tan-1970s tal-Akkordi ta' Helsinki, jiena dawk għalija huma global rules-based order li inti ma taqbadx tidħol ġo pajjiż u tinvadi u tiġi. Immaġina inti ġejt id-dar tiegħek bad tħalt li rid u dabbar trasek. Ma tagħmilx sens il-ħaġa, l-ewwel net hija kundannabbli. Issa, imma jekk inti tħalt ġol Krimea kif għamel, u ġifieri għandna s-saħħa, u da qed jgħid isma' daw separatisti ta' ġifieri bħal speċi isma' daw mar-Russja jridu jgħodu. Infatti u anke narrattiva ta' Putin dejjem kienet l-Ukrajini huma Russi, hekk dejjem qal, u għaliex jgħid hekk għax u jridhom ishom parti mit-territorju tiegħu. Imma u mhumiex l-Ukrajini mhumiex Russi, u meta qabel kienu jgħidula fis-17th century l-Ukrajna li hija Little Russia, dak kellhom anki poeti, inti titmur lura l-kultura, ġifier poeti bħal Shevchenko kien jikteb u jgħid li l-kunċett Ukrajin huwa kunċett differenti minn dak Russu, jiġifieri l-libertà u kollox. U apparti minn hekk, meta anki kien hemm dik il-kwistjoni tal-Krimea, ġifieri fit-2014, kienu qed jikwotaw lilu għadhom fight and you will prevail. Ġifieri u anki Lenin kien qal illi jagħmel huwa dnub Russu illi qatt ma nagħtu jew qatt ma tajna l-importanza lill-Ukrajini għax huma differenti, jiġifieri tiphom ir-Russja. Sibt stqarrija ta' Hitler li vera tixxibaħ hemm ħafna xieħ bej kif speċa proġett ta' Hitler is-Sudetenland u Ċekoslovakkja u kif Putin ippożizzjona ruħu viżavi l-Ukreni. Fejn kienet jgħid li speċa isma' fis-Sudetenland hawn dil-minoranza ta' nies Ġermaniċi li hawn dawn nies Ġermaniċi u hemm bżonn li neħelsuhom għax daw Ġermaniżi ma nafx intix familjari. Kien speech ta' Nuremberg ta' 38 jidhirli. Li speċa il-narrativa kienet l-istess, speċa aħna qed nippruvaw nreġġaw lura speċa dak li l-istorja tixet li huwa minnu speċa ma qed nagħmlu xejn kbira u taf kif. Infatti huwa qed jirraġuna, tipo ismani dawn huma Russi, dawn qed isir ħafna atroċitajiet fuq ir-Russi li huma Russian speaking. Allura aħna tħanna hemmhekk għamna special operation għażet isemmu la gwerra. Daħanna għamna special operation biex nilliberawhom. Imma l-argument biex immur lura li bdejt tgħidli inti li saqsejtni inti tas-sigurtà ta' jekk jiena naqbilx jew le. Kif għadlek hija kundannabbli. Però bl-istess argument, jiġifieri meta inti qed tara il-NATO wara li għannessa l-Krimea qed tagħti dak it-taħriġ, ma ninsewx illi Zelensky, il-President Zelensky, għadda fil-Kostituzzjoni ta' l-Ukrajna illi l-Ukrajna għandha distinctive partnership man NATO.
Allura fi 2020, meta inti għaddejt dik fil-Kostituzzjoni tiegħek u dik id-distinctive partnership qed ittik qed televaħa tippożizzjonaha b'mod illi eventwalment inti ħadd issieħeb b'mod sħiħ man-NATO, hemmhekk Putin il-messaġġ ħadu u qal isma' dan ħajsfidani u ovvjament beda jagħmel l-affarijiet biex. Ma li kikun tkun Zelensky, speċa x'għażla fil-verità għandek, fis-sens ta' xi ħaġa tittamel. Inti għandek dal-bulijiet fuq l-arba, bulli espansjonist kif rajna x'da daħal għandna ħafna postijiet oħra, daħallek id-dar, reġa' ħareġ, taf li l-istanz tiegħu hija pjuttost aggressiva, speċa xi xorta ta' sigurtà irid ikollok. Naqbel miegħek 100%, il-problema hi illi meta u beda jara dik l-espansjoni kollha tan-NATO lej il-vant, ġifieri lejh, mhux lejh propjament, lej l-artijiet illi qisu ħataf għan-nessa ma tiegħu u għallhom no jiena mhux ħaneċċettaħħa di. Issa Chicken and egg situation għasti, I situazzjoni delikata ħafna. Il-Ukrajini għandhom dritt jażlu huma s-sigurtà tagħhom x'għandha tkun u mhux iddettaħħilhom ovvjament il-President Putin, però fl-istess ħin għax hemmhekk fejn tidħol id-diplomazija u inti trid id-diplomats biex tu unblock is-sitwazzjoni illi jekk inti għandek żewġ partijiet, żewġ tirjus li huma jibsa u mhux qed jaqblu fuq xi ħaġa, xi ħadd trid jidħol fin-nofs biex jimmedja. F'dis sitwazzjoni kollha jien ma rajt il-ħadd jimmedja, anzi in-narrattiva hija kompletament illi trewwaħ, illi tkompli tiġġielet. Issa. Dik ħanaslu għalija, ħanibnu speċa l-istorja parti ħalli meta mbagħad nirreferu għal pereżempju affarijiet bħal gas u affarijiet hekk biex għan-nies ikollhom naqra kwadratura. Ma tagħmlux pjaċir, kemm tbaxxu ħarira l-master, l-master ta' sound, imma taf kemm like 5%. Mela, biex nerġamu l-lura għalija, imma l-ħaġa, meta u inti trid l-Ukrajini kienu talbu li kollhom taħriġ il-forzi tagħhom biex ikunu jistgħu jirreżistu lill-Russja jekk tattakkom. Semmek ma fija xi ħażin, semmek inti jekk għandek in-NATO u qed tħarriġhom lok. Mhix problema, ġifieri inti għandek il-forzi qegħdin imħarġin, insa kemm toqgħod in-naħa tiegħek mhux problema. Kif rom jersqu lejn il-vant lejh, hemmhekk fejn beda l-problemi u naħseb illi ġi triggert mill-kwistjoni ta' meta għadda fir-referendum fil-Kostituzzjoni illi għandhom distinctive partnership man-NATO. Rajt dokument. Għadejtulek il-bira flaxija għandna xi sieta fil-għodu interter moħħi qed jisplodi bil-mod. Fej kien parti minn artiklu li kienu kitbu l'EPEI. P-A-I-S. The countries. L'EPEI. Bibna fransija. Merda, mela, u l'EPEI da, għazwent, il-dokument, li għed-dokument. Ok, LP, ok, different. LP. Bil-Franċiż tajdi, l-LP, differenti. El-pajs. Mela, u bazzament fil-dokument liħor kien speċa dan il-back and forth bej NATO u naħseb l-Amerika on one side u l-intelligenza istituzzjonali Russi fuq il-naħa l-oħra. Fej daw l-Amerikani speċa jagħmlu daw il-wedi ta' isma' inti l-pajis speċa għamlu stess statement tiegħek. Li pajis inti trid tħallih jiddefendi ruħu kif jixtiequ. Aħna minnaħa tagħna biex l-affarijiet ikunu aktar amikevoli, lesti li nkunu trasparenti magħkom fuq l-imxorta ta' armi, lesti li ċertu armi ma ninkluduhomx speċa fl-arsenal fil-ħażna li kollhom l-Ukreni biex u nistgħu nittrattaw fuq dawk il-bnadi. Ma nafx intix familjari ma' dad-dokument. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately land this job. Look no further. Dawn ikollhom, dan per eżempju l-Ukrajini talbu lista ta' x'għandhom bżonn.
Issa, talbu għall-Unjoni Ewropea. Issa l-Unjoni Ewropea għandha li ju Common Military List ukoll. Issa, meta jkollok li ju Common Military List inti. ċertu pajjiżi jistgħu ituhomlhom b'mod individwali, jiġifieri mhux bħala Unjoni Ewropea. Issa l-Unjoni Ewropea biex tifhimni inti wkoll. Ma tistax mill-budget tal-EU tiffinanzja l-militar. Jiġifieri aħna bħala Malta, tiftakar konna nisimgħu aħna nirċievu 100 miljun u aħna nagħtu 100 miljun. Aħna nħallsu lill-Unjoni Ewropea il-budget ix-xejn tagħna u minn dak il-budget l-Unjoni Ewropea ma tistax tiffinanzja militar. Okay. Mela, x'għamlu? Ħolqu instrument differenti li huwa barra l-budget. Ġifieri Malta, apparti li qed ħallas ix-share dovut tagħha b'mod obbligatorju li jaqa' taħt it-Trattat tal-Unjoni Ewropea, dak li jissejħu own resources. Malta qiegħda tħallas over and above ukoll mal-pajjiżi l-oħra instrument ieħor li huwa barra l-budget illi jiffinanzja il-militar. Okay. Li jissejjaħ il-European Peace Facility. L-unika pajjiżi li ma jħallsux għal lethal weapons huma Malta, l-Awstrija, qabel kien hemm Sweden, imissa naħseb peress li ħadd idħol fin-NATO naħseb m'għandix problema, u l-Irlanda. Aħna ma nħallsux għal dak il-militar. Allura inti meta daw qegħdin jitolbu aħna nħallsu għal logistics u affarijiet oħra li konna negozjata fi żmieni minħabba anke l-Kostituzzjoni. Daw x'għamlu, meta għandek dik il-lista militari, meta qed tingħata dik il-lista jew minħa tan-NATO, minħa ta' jekk hux Amerikani, jekk hux equipment Amerikan, jekk hux equipment Ġermaniż, jekk hux equipment Franċiż, huma qed jgħidulhom isma' ħantukom aħna x'ħantuhom mill-Ukrajni bħal armi b'mod trasparenti. Għala, għax l-Russja marret ukoll l-Iran issa. Allura, il-Russja marret l-Iran, għandhom drones l-Iran, illi ċertu military illi għandhom. Reċenti, ġifieri qed ngħidu. Inti dal-dokument li rajt inti meta kien li ma data tiegħu. Le, dak kien qabel, ġifieri da l-aħħar ta' Jannar bidu ta' frar x'imkien hemm. Ġifieri qabel l-invażjoni. Ġifieri inti bdew jgħidulhom b'mod diplomatiku. Ġifieri qabel invada biex innaqsu l-invażjoni. Kalma ftit. Ħsibtek qed titkellem issa wara. Le, da qed jgħidlu spex kalma ftit, ħanuruk spex għax għandna f'moħħna. Imma uriet illegal guarantees, uriet illegal security guarantees u ma kienx happy Putin billi just. What are legal? Mela, Putin riet legal security guarantees illi l-Ukrajina mhux ħadd issieħeb fin-NATO. Dik li riet. Imma ma rridux twil. Le ma rridux itwilu. U dik it-tip ta' u qisu rid jiftaħ jerġa' is-security li bdejt nsemmilek biex jinnegozja li isma' l-Ukrajina ma tissieħibx fin-NATO. Allura huma ġew nimmaġina b'dik il-counter proposal. Qalu l-isma' aħna nistgħu intuk taxxet intuhom u kollox biex inti serraħ rasek u dik il-mobilization ta' truppi li kellek fil-frontiera tal-Ukrajina terġa' lura. Għax huma kienu jafu biha l-invażjoni, ovvjament, għax inti ikun hemm intelligence on the ground, ikun hemm intelligence mis-satelliti, ġifieri ikun hemm intelligence minn ħafna affarijiet. Allura ovvjament pajjiżi oħra li huma superpotenzi ovvjament ikollhom l-information ħajinvadi. F'dak il-każ bdew jippruvaw imewtuha ftit. X'ġara, ovvjament l-Ukrajina le mhux għandek security guarantee, immaġina l-Ewropa l-mod ta' kif imxiet dittajt isma' l-istess, allura ovvjament ġara li ġara u qabat u invada. Issa bdejt ngħidlek tal-military. Kien hemm retorika spiex issa nifhem naqra iktar spiex ta' ġara. Għax Scholz him minnhom qal. Dik ġiet wara, max qabel l-invażjoni bdew jingeġġew miegħu. Qabel l-invażjoni kemm Macron u kemm Scholz bdew jingeġġew ma' Putin biex jiltira it-truppi u ma jinvadix. Immu baqa jitlob is-security illegal security guarantees. U dawk illegal security guarantees ovvjament ma ġewx. Ma kien hemm sitwazzjoni u nista' ngħidha di. Xi ħadd f'din l-istorja kollha mar minn wara Macron u minn wara Olaf Scholz. Kien waqt li kien hemm dik id-diplomatic engagement ma' Putin. Jiġifieri qabel il-gwerra. Iġifieri qabel invada u waqt li kien hemm għaddej il-movements tal-invażjoni ħajbombardja. Iġifieri hemm ġara xi ħaġa u dak id-diplomatic channel ġie disrupted. Issa jekk kien hemm x'karattri min-naħa tal-Unjoni Ewropea li marru and disrupted it, dik xi darba tirridu narawha. Għax ma jistax ikun li kollok dak it-tip ta' diplomatic engagement. U f'daqqa waħda isu kollox it spiraled out of control. But couldn't it just been like Putin playing for fucking time? Fis-sens, jiena l-birħa qed nara dokumentarju għaw President Europe and
Macron. Ta' Macron. U inti menħi minnom da qed jgħidlu qegħed fuq telefon ma' Putin, jgħidlu u Macron qed tisimgħu tiġi eċitat u qed jgħidlu spex ta' mela ħaniltaqgħu 4 tiem oħra Ġeniva jiena intu Biden biex niddiskutu spex ta' de-escalation u fil-più bello qabel ma jgħidlu sma' f'prinċipju naħseb naqbel ma' smani għalli isma' għallu jiena qed nofs workout. Għallu ħammur namel workout un bat nitkelmu. Tipo Putin was being extremely flippant with this guy. Veri da Macron qed jipprova jippreserva il-paċi fuq l-art Ewropea u da spiex ta' preferi mun nlaqna ice hockey bħalissa. Kellu intelligenza ximkien ieħor illi qegħdin there disrupting the channel ta' Putin. Bil-fors. Ma istra. U qed ngħidilek jista' jkun. ċertezza qed ngħidilek. B'ċertezza. Mela jgħidilna iktar. Ġibu l-whisky l-dagar. X'għamel Macron telaq, iffoka fuq il-presidential elections tiegħu, għax beda jidher li qisu Le Pen bdiet tirkupra. Ma kienx tagħmel sens li jibqa' engagea ma' Putin meta kien ħajder weekek ma jirnexxilux jilħaq like French diplomacy isa failed. Allura marru foka fuq il-presidential elections tiegħu. Infatti kif rebaħ ftit wara beda jgħid il-isma din tiġi de-escalated u Russja għandha dritt tara illi kollha sigurtà tagħha wkoll. Ġifieri n-narrativa ta' Macron kienet hemmhekk ukoll. Però fil-dokumentarju jgħid li l-importanti li l-Ukrajna terbaħ il-gwerra. Jgħid dal-statement jagħmlu Macron. Anyway. Ovvjament u għax kellu presidential elections u. Le post-presidential elections. Għaxu, insomma, issa nitlu fil-parti Macron aktar tard. Mela, l-aħħar mistoqsija fuq dan kollu. Jekk l-Ukrajna taqa' tnej. Kemmi gravi għall-Ewropa u x'taħseb li jkunu l-ambizzjonijiet li jmiss ta' Putin? Diġà gravi l-ħaġa. Ġifieri m'għandix għalfejn taqa' l-Ukrajna. Jekk taqa', kemm taħseb fl-ma sens, ġifieri inti qed tgħidli ġifieri li l-Ukrajna tiġi swallowed mir-Russja? Tiġi swallowed, ġifieri Putin jerbaħ, kif jixtieq jerbaħ li jew jinnaf jinstalla puppet state, jew jannessa, jew sempliċement jieħu r-riżors li jixtieq jieħu minnha tal. Diġà qegħdin hemm. Il-kwestjoni hi kif ħataraħħa. L-Ewropa mhux hekk tidher. Ma diġà qegħdin hemm, John, jiġifieri kull kif ħadd tiġi ħatiżvolġi li hemmhekk qegħdin. Għaliex? Għax ir-Russja ġiet imbuttata lej pajjiż ieħor, lej ċina. Jiġifieri minflok l-Ewropa żammita viċin tagħha biex anke taħdem magħha fuq ċertu affarijiet. Imbuttata lej ċina. Jiġifieri diġà kważi qegħdin hemm. Jiġifieri jekk hu qegħdin ngħidu ipotetikament jirbaħa. Irridu naraw kemm ħajdum biex jirbaħa. Jiġifieri irridu naraw the crippling of the European economies kif ħadd tispiċċa. Bl-affarijiet kollha kif huma. U fejn ħadd tkun l-Amerika dak iż-żmien għax l-ewwel nett hemm il-presidential midterm elections f'Novembru. U wara Biden. Il-midterms daw ikunu presidential jew ikunu Kongress u Senat? Ikunu dawk tal-istati. Tal-istati. Dawk il-midterm elections ħajatu indication fejn qegħdin anki d-Democrats. Iġifieri da għandek problema jekk dan jidher li ħajkun hemm problema kbira. Eżempju jien naf imur ħażin. Irridu naraw. Biden. Eżatt, irid tittara kuntest se jkun. Ħajerġa' Trump jitla Trump, eżempju, jew xi ħadd bħalu minnaħa ta' Republican sente oħra, mhux issa, sente oħra, u jgħidulhom isma' America first ma jinteressanix morru ranġaw intom, u l-Ewropa tkompli timbela mir-Russja għax l-Ewropa waħedha ma tista' tagħmel xejn. Waħedha l-Ewropa f'termini militari qed ngħidu. X'termini militari, anki leverage ekonomiċi. Kollox ma tista' tagħmel xejn waħedha. Da meta kien da waħedhom u Putin kien manageable għalih l-Ewropa. Kien joqgħod jitħaq bihom bil-Malti u jgħidlok issa jgħaddilhom fl-2000 issa najjihom fl-2014 hekk għamel. Imbagħad ta' parsi jagħmlu dal Normandy Format, ġifieri kellek il-Ġermanja u Franza daħlu fih u l-Minsk Agreements u ta' qegħdin jaqblu kien hemm ġifieri de-eskalazzjoni, ġifieri waqfu mill-dana mill-isparar u l-affarijiet, ġifieri ceasefire. Ġifieri u għalih l-Ewropa manageable. Jekk hu jirnexxielu bil-kontest kollu li qed intik li pereżempju jinnaf ritorn ta' Trump, eżempju xi ħadd bħalu jitilfu d-Demokrats u jagħmlu revision
u l-affarijiet kollha u l-Ewropa ma tkun tista' tagħmel xejn bl-ekonomija tagħha mfarkin. U ħajkun iktar bullying. Mhux hekk? ċara li ħajbuli aktar. Mhux hekk. U ħajbuli aktar b'intimidation. Jiġifieri m'hemm l-ebda soluzzjoni għalija ħlif soluzzjoni diplomatika illi isma' ejja nġibu żewġ partijiet flimkien. Joġobna jew ma joġobniex, bil-forsi tpoġġi miegħu da. Jiġifieri dejjem hekk kienet l-istorja. Jiġifieri meta kellek konflitt ma jsolvix unilateralment. Jiġifieri ikollok iż-żewġ partijiet u jkollok medjatur. Ma x'tib ta' diplomazija, meta titkellem fuq. Jien- Insomma, diplomazija naqra iktar tard. Mela, ħanaqbadu fuq l-enerġija, biex il-kapitlu diplomazija huwa pjuttost kbir. Il-punent, jew fuck it, l-Ewropa, kemm aħna dipendenti fuq l-enerġija Russa? Ħafna, u qed narawha l-kriżi. Jidda l-ewwel qegħdu jinnamraw miegħu. Nord Stream 1 u Nord Stream 2 anke wara ġifieri fi żmien Angela Merkel. Aħna wara 2014, ġifieri mhux tal-li għadna smaħjar insibu xagħti ħorma minn in-negozjaw. Baqgħu jinnamraw miegħu. Ġifieri jien ma naħseb illi l-Ewropa underestimated him f'sens illi bdew jgħidu le mhux ħejħu aktar territorju, le nissa joqgħod għax għandna. U kien hemm Angela Merkel in the picture. Taħseb li hekk jew qalu fuck it qed nagħmlu xeba flus bro, just shut the fuck up issa nirranġaw. Ara, Angela Merkel kienet in the picture and she managed to contain him. Ġifieri b'xi mod u kellu seduzzjoni minna, u kien ikellima, kienet taqbatu ċempillu, ġifieri ċempillu kienet, mhux taqbatu toqgħod tagħmel appuntamenti. U tkellmu ovvjament bir-Russu, għandha kella il-wiċċ ta' xi ħadd li huwa Russian more than a European. L-għonet, ovvjament, trabbit East Berlin. Allura bħala portata l-pozizjoni tagħha, kienet illi lilu żommu b'xi mod kellu issu seduzzjoni minna. Jiena nixtieq din in-narrativa ta' Merkel nixtieq niskrutinizzawha ftit. Għaddi li ħsieb men. Dal-aħħar qed qed naqra l-biografija tagħha kombinazzjoni ta' tuli Keril tip ta' bliħ msejt minn kidbu ma jkollkom ċans. Biochemist, tu. Imma bdejt naħseb spiex ta' Putin huwa bniedem il-Russu Russi famużi ħafna ċess, he's a great negotiator, biex ta' jintani bdejt ngħid in retrospect man. Da beda min għalija li qed jieħu li trid minn Putin, ma Putin mhux vera speċa rrid dawk l-affarijiet li Merkel bit tinnegozja fuqhom. Kull ma rrid Putin li daħħal in-nejbit tiegħu fl-ekonomija Ġermaniża ergo l-ikbar ekonomija tal-Ewropa. And now he has us by the balls. Speċta, in retrospect, Merkel wasn't fucking that great. Merkel kienet taf illi jekk ħattih trade ħażommu kwit. Iġveri jekk welt jinqasam, ħażommu kwit. Hija ċara. Il-kontinent Ewropew, il-foundations tiegħu kien illi naqsmu il-welt kollha bejnietna ngħixu fil-paċi. B'dak il-mod, anke fimni, kif tispjega Nord Stream 2? Ġifieri ridet turih, għax għandek l-energy politics. Spiega Nord Stream 1, Nord Stream 2. Mela, Nord Stream 1 huwa pipeline li huwa għaddej minn territorju minn Russja lejn l-Ewropa għal Ġermanja illi jkun qed jagħmel flowing tal-gas. Nord Stream 2 dak ġie inawgurat fl-2011. Li Nord Stream 2 huwa pipeline ieħor illi għaddej minn taħt il-Baltic Sea u dak il-pipeline beda jimbena biex jaqduh man l-1 u jkun hemm aktar flowing of gas illi jibbypass l-Ukrajina, by the way. Issa, Nord Stream 2 beda jimbena fi żmien Merkel, ġifieri kienet taf illi da jekk ħażommu forsi naqra kwiet u joqgħod, kienet iċċempillu kellu seduzzjoni minna u kienet b'xi mod tpoġġih f'postu. Ma veru kellu seduzzjoni minna fis-sens li uħal li rieti ġifieri. Fl-aħħar mill-aħħar u rebaħ. Meta toqgħod tara l-karattru tiegħu kif inhu, kif jaħseb, jista' jkun li jieħu pjaċir li jara n-nies they underestimate him, ħalli mbagħad jilabel. Għalhekk qed ngħid. Issa, però din il-relationship tiegħu ma' Merkel dejjem kienet daqsxejn naraħa ambigwa jiena il-ħaġa li tpoġġi qisha f'postu. Ikella leadership skills kbar, anyway. Ġifieri kienet in the eye ta' ħafna nies kienet tidher li hija strong. Imma x'għamlu daw? Daw ġew għadu jinnamraw ma' Putin. Merkel telqet fl-aħħar tas-sena l-oħra u f'Settembru qabad da tinsix ta' dawiret ekonomija, dawiret Russja, miżerja sħiħa, wiret Russja fej kellek ħafna instability, terminals kbar ġifieri.
U rnexxielu iġib dik l-istabilizzazzjoni ġo Russja, sigurtà. Li meta titkellem ma' Russja jgħidu lek isma' aħna notwithstanding id-diffikultajiet tiegħu, aħna m'għandx immorru lura fi żmien ta' wara waqt tal-Unjoni Sovjetika meta kellek infetħet Pandora Box, la sigurtà xi kulħadd jagħmel li jrid. U ġab l-istabilità. X'għamel għadu jinnamraw miegħu. Il-prezzijiet tal-liberalizzazzjoni tas-swieq tal-enerġija dejjem teġdem mal-gass. Jiġifieri l-formula mal-gass taħdem. Jiġifieri inti mela l-Ewropa dejjem ridet illi tilliberalizza s-swieq tal-enerġija. Right. Għax kienet tajt li daw jkollok prezz irħas u ħafna minn daw l-affarijiet. X'għamlet l-Ewropa? Il-mod ta' kif jinħadem il-prezz tal-enerġija ġol Ewropa huwa teġma l-kuntratti tal-gass. Allora, ovvjament, jekk għandek formula, għandek li qiegħda taħdem matematikament li nimmaġina li hemm is-supply x'in qatt ma rajta dil-formula, x'ma kienx ix-xogħol tiegħi so nara l-affarijiet tal-formula kif jaħdmu. Jekk da qed jagħlaq is-supply, ovvjament il-prezz ħajsplodi. Ġifieri u jaf kif taħdem il-formula għax daw foreign exchange u swaps, ġifieri jiddu kontratti jkunu tal-gass, ġifieri da mhux iġibu lek wara l-bib, ġifieri kontratti u dal-affarijiet. Da jaf, għalhekk iridu jagħmlu dir-riforma issa illi jekk ħajbqa' jagħmilhom hekk, ħajkompli jkissrilhom l-ekonomi Ewropej għax għandek sitwazzjoni l-energy inflation tant hija għolja illi laqgħa se tilaħqu magħha mhux l-Ewropej biss, jiġifieri anki globalment it's sending ripple effect vera kbir. B'saħħtu ħafna. U dik li tinsaqsik, l-ewwel net trid espresso. Voulez-vous un espresso? Mela, so, 2 espressos please. Mela, dik li tinsaqsik, li kieku l-Ewropa ma kienx daqshekk dipendenti fuq il-gass Russu. Però xorta dipendenti fuq il-gass. So, ma l-gass qed iġibu minn bnadi oħra, minn whatever. Xorta din il-constriction konna nħossuha? Jekk dak il-gas kienet ikun infornut minn Russja l pajjiżi oħra u qed tixtrih, jekk tefaw sanzjonijiet fuqu, kif qal Guterres, is-sanzjonijiet they sent a chilling effect. Allura they stalled waħlu il-trade kollu. Allura ovvjament il-prezz. Sorry, s-sanajlek speċa, il-mistoqsija tiegħek kien fuq supply and demand. Jekk ir-Russja tam restriction tas supply u għandek id-dinja globalment ħafna minna il-supply ġejja minn Russja, per eżempju, ovvjament il-prezz ħajola. Però pajjiż li ma jġibux iż-żejt, il-gass minn Russja, bħalna aħna ma jġibux il-gass minn Russja. Aħna xorta ħanħossu ħna qed jissussidjah il-gvernu. Il-gvern Malti qed jissussidjah. Jiġifieri il-prezz qed jola. Jiġifieri u l-prezz qed jola, pereżempju anki nafek kumpaniji tal-enerġija Ewropej, il-prezz qed jola minħabba l-fatt li qed ngħidlek tas-supply. Jiġifieri xi qed jagħlaq u jerġa' jiftaħ u jerġa' jagħlaq. Għandek instability sija. Issa x'in daħlet l-Unjoni Ewropea u qalet isma' aħna rridu nagħmlu revision ta' dawk il-kuntratti ta' dik il-formula. X'ġara? X'in tkellmet l-Unjoni Ewropea, il-prezz tal-gass reġa' waqa' naqra. Ovvjament, għax dan huwa politically sensitive il-prezzijiet tiegħu. L-Unjoni Ewropea issa maġla biex taqbad u tagħmel revision tal-energy prices. Ġifieri kif jinħadmu. Mela, qabel kellek on one side il-Franza qiegħda tgħid isma' aħna rridu illi daw ikunu attached man nuclear power. Okay. Ovvjament għax jaqbilla, għax daw wara il-kriżi ta' 1970s Franza x'għamlu taż-żejt. Qabdu u bdew investu f'nuclear power. In-naħa l-oħra l-Ġermanja bdiet tgħid le, isma' dawn għandhom ikunu attached mal-gass. U ovvjament finalment ġew attached mal-gass. X'ġara? Kif in is-sitwazzjoni issa, l-energy inflation qed kisser l-ekonomiji Ewropej. Għandek sitwazzjoni ta' energy poverty, food poverty, nista' ngħidha jien għandi ħbib tiegħi ġol Estonja u l-Litwanja, ġieli nitkellem magħhom bi 24% inflation. Qalu li għax inti dejjem tieħu l-oli tal-ħajja għal minnu għandu dak il-mekkaniżmu fl-Ewropa, ġifieri mhux kulħadd. Inti toħodha sena lura, aħna maħniex il-laħqu biex nittemaw it-tfal tagħna. Ġifieri di ħatkun qiegħda toħloq ħafna radikaliżmu ta' far-right. Ġifieri ġo l-Ewropa stess. L-Ewropa żeret iż-żerrija biex tkompli tufuel il-far-right. Jekk issa gitar anke x'jiġri l-Italja. X'taħseb li hija responsabilità tagħna bħala xandara bħala nies li biex
dan ix-xorta ta' ideoloġija li dejjem kienet problematika biex ma tkattarx. Tara li għandna responsabilità fiha di. Ta' far-right. Biex il-far-right ma ħalluħx. Mela, inti meta għandek economic problems, thank you. Meta għandek economic problems, dejjem ħassib scapegoat. U normalment dawk li scapegoats jispiċċaw. Il-minoritajiet, LGBTIQ, immigranti regolari u ħafna nis differenti. Dik l-istorja turija. Issa, int sakemm l-economic effects qiegħed tinneutralizzhom, somehow is-soċjetà żomma daqsxejn stabbli. Jekk aħna min-naħa tagħna anki politiċi, mhux biss u Malta anki Ewropej, mhumiex ħajjidħlu u dik id-daqqa jinneutralizzawha tal-enerġija diġà qegħdin tard. Jiena li nappella biha di biex ma jagħmlux is-sanzjonijiet minn frar minn kienet isegwini, bdew jgħidu li dan ma jafx x'inhu jgħid. Jekk daw mhux ħajtlu l-Unjoni Ewropea anki bil-budget tal-EU li tiftaħ terġa' l-Maltijan mill-Financial Framework ta' revision tagħha u tibda tissussidja anki għax diħadu ħin anki biex jagħmlu revision tal-enerġija kif taħdem. Di mhux tqum filgħodu għamilt proposta, ħatta l-Kunsill, il-Commission għamlet proposta, ħadita il-Parlament, batita l-Kunsill u l-Parlament u dafda għawda għajn negozjawa. Ġviri di għawri jagħmlu xi emergency mechanism da li jibda jinħadem modi differenti. Imma kull pajjiż għandu l-enerġi jisu minn fejn jixtriju. Iżda da mhux ħadd innegozjaha f'xahar. Iviri, nimmaġina, jekk mhux ħajitħlu b'mod ta' recovery illi jagħtu daqqa daw l-inflazzjonijiet, il-prezzijiet kollha tal-enerġija u dej contain dem anke maħabba li kellu kollox, bl-istess argument mhux l-enerġija bis-solit anke li kell. U li kellu għala minħabba l-fatt illi ħafna mill-grains u l-korn u l-muħ li kien hemm ġol Ukrajna ma setgħux jiġu supplixxiti għax il-kbar port li huwa Odessa ma setax jibgħatu minħabba l-bombardamenti wkoll. Imma bl-istess argument ħafna kumpaniji internazzjonali meta għamlu sanzjonijiet fuqhom kemm minnaħa tal-Amerika u kemm minnaħa tal-Ewropa, jekk jiena għandi kumpanija u jiena ovvjament anki jekk li kelmu mhuwiex sanzjonat u nista' jiena nittrejdja ma' kumpanija Russa, jien bħala economic operator ħanoqgħod attent, irid noqgħod eżatt in-line ma' sanzjonijiet. X'inhi dil-kumpanija għandha xi shares xi kumpanija li hija sanzjonata, allura dak waħlu il-trade kollu. Allura kellek il-prezz tal-ikel li jola, għandek il-prezz tal-enerġija li jola, allura jekk inti l-Unjoni Ewropea mhux ħadd tidħol u taffi dak kollu, ħajkonna problema li l-far right u dawk il-partiti li jaqbdu din narrattiva jwaħlu fil-minoritajiet u ħajjieħdu popolarità. U dik li qiegħda tbeżżani fija l-istorja kollha għax jiena qasirt niġi ngħix ġo sitwazzjoni fl-Ewropa. X'inhu l-parir tiegħek? Okej, ma x'inhu l-parir tiegħek lil-nies li jaf minħabba l-invażjoni ta' Putin u li da għalla butcher, barbaru, whatever. U forsi wkoll ħabba li ma ġietx managed kif suppost is-sitwazzjoni ħanaddu minn kriżi. X'inhu l-appell tiegħek għal nies li forsi jibdew idaħluha f'moħħhom li jisma' da ħabba żob ta' suwetta jew da ħabba ekku ħabba biex what is your message to them? Infatti bdejt nara naqra narrattiva li bdejt ngħid isma' anki jien nitkellem fuqha din. U nitkellem fuqha mhux għax jiena razzist, anzi jiena bniedem illi fil-ħsieb tiegħi dejjem kont illi jekk in-nies tista' tgħinhom u n-nies tista' anki tellagħhom il fuq, huma x'inhuma minn fejn huma, l-ewwel kunċett ta' persuna jrid ikun id-dinjità ta' bniedem. Int min int fejn int x'int anki li ġej minn minorità. Ġifieri ejja nitkellmuha f'kif inhi. Il-kwistjoni kollha din illi meta tibda tinħas dik l-inflazzjoni u n-nies m'għandhomx il-flus u jibdew jiddejqu. Dejjem iridu jsibu qisu xi tip ta' scapegoating. U l-scapegoating l-ewwel ma jlaqtuha huma dawn. Jien nemmen illi għandu jkun hemm jekk għandek problemi anke ta' affarijiet illi jisma' tittara naqra stok ta' x'għandek ħaddiema hawnhekk. Jien fuq hekk nitkellem u nitkellem fuq hekk biex inti tagħti security
Ġifieri meta inti għandek l-awtoritajiet li jafu li għandhom X number of workers li ġej minn dak il-pajjiż, u qed iġibuhom u qegħdin jittuhom training, ġifieri l-idea hi li jekk jaslu pereżempju jinnaf minn pajjiżi li mhumiex fl-Unjoni Ewropea jieħdu training fuq il-kultura Maltija kif taħdem, għax dawn huma nies li finalment qed ikabru wkoll b'xi mod l-ekonomija Maltija illi għax qed jgħinu fiha wkoll hemm care workers fil-public hospitals, fil-medical, ġifieri għall-ħars ma kinux huma waqt il-pandemija għax kieku waqt il-pandemija għax kien ikollna min jagħmlilna l-swabs, min jagħmlilna min jagħtina min jagħmlilna l-swabs. Ġifieri imma naħseb more than anything għandu jkun hemm jieħdu stock ta' kif in is-sitwazzjoni ta' kemm għandna nies u kif qed taħdem is-sitwazzjoni on the ground biex inti tkun tista' tkun in control tas-sistema. Jiġifieri mhux li ikollok sporadic sitwazzjoni sporadiċi li tibda tgħid il-aħwaġ diżastru għax inqalad dil-kwistjoni jew dil-kwistjoni u nibdew bil-medja nieħdu coverage, nagħtu coverage enormi. Jekk hemm problema, ejja nindirizzawha, ejja nsolvuha, m'għandhomx ikunu in-nies li qegħdin hawn bħalissa illi jiġu scapegoated. Dak kien l-argumenti anke meta bdiet nitkellem fuq security u s-sigurtà u importanti s-sigurtà għax inti ma sax ikollok il-libertek ma jkollokx is-sigurtà. Dik f'dejjem fil-ħajja. Jiġifieri meta qegħdin nitkellmu issa fil-kuntest ta' l-Unjoni Ewropea u Putin u l-kumplament kollu, jekk l-Unjoni Ewropea, nerġa' mura l-argument li bdejt nagħmel, jekk l-Unjoni Ewropea mhix ħadd tidħol u tibda din narrattiva u tieqaf minn narrattiva dil-gwerra tittintrabaħ mill-Ukrajina, dil-gwerra qatt ma smajt l-Unjoni Ewropea titkellem fuq il-paċi jiena. Sissa qatt ma smajthom jitkellmu fuq il-paċi. Qabel il-gwerra. Anke waqt il-gwerra, sal-bira stess. Li qabel il-gwerra kienet titkellem fuq il-paċi. Jien naħseb illi l-Unjoni Ewropea ma kienitx qed titkellem fuq il-paċi. Jiena nemmen li l-Unjoni Ewropea hemm xi ħaġa f'din l-istorja kollha li ħadd għadu ma fehm għaliex dil-eskalazzjoni kollha u għaliex ċertu karattri, jiġifieri fl-istituzzjoni Ewropew hemm erba' bodies, John. Għandek il-European Council fejn għandek il-Charles Michel illi jkun qed jieħħedjaħ meta jkun hemm il-Prim Ministri u l-Heads of State biex tifhimni meta jitla l-Prim Ministru tagħna u l-Prim Ministri l-oħra u l-Heads of State l-oħra. Għandek il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fejn jitlu l-Ministri u il-wiċċ tiegħu tal-Foreign huwa Josep Borrell tal-Foreign, meta jkollok il-Foreign Affairs, għandek il-Kummissjoni Ewropea illi l-head tagħha hija Ursula von der Leyen u għandek il-Parlament Ewropew l-inserta hija Maltija li hija Dr. Roberta Metsola, President hemmhekk. F'din l-istorja kollha kellu jkun il-wiċċ ta' Borrell li jidħol fiha. Għax hu il-persuna tal-Foreign Affairs. Ħadd aktar. U il-kwistjoni li Ursula von der Leyen qed tippożizzjona lilha nnifisha isa l-hero tal-Ewropa illi wiċċa isu qed jidher li isa hi il-persuna tad-diplomazija, dak huwa żball kbir. U huwa żball kbir għax qed turi illi l-istituzzjonijiet bejniethom mhumiex maqudin u qed jibagħtu messaġġ differenti. Pereżempju jiena Charles Michel ma rajtux li center stage enormi li kien Prim Ministru Belġjan. Huwa il-persuna tal-European Council li ħedjaħħa, President. L-iktar tnej li ħadu center stage kienu il-President tal-Parlament Ewropew fil-bidu tagħha, meta wkoll marit l-Ukrajina, illi il-Parlament Ewropew m'għandux kompetenza fuq foreign policy. Mhux hekk. Parlament Ewropew kull ma jagħmel il-High Representative, jiġifieri rappreżentant li Josep Borrell, imur hemmhekk il-Parlament darbtej fis-sena u jippreżenta rapport dwar ix-xogħol tiegħu. Meta inti ħriġtem barra u qed titkellem, inti qed tibgħat messaġġ hemmhekk. In-narrattiva tiegħek waqt eskalazzjoni tittoqgħod attent x'qiegħed tajt. Magħha intendim ħarġet il-President tal-Kummissjoni Ewropea u bdiet titkellem u tajt u ħafna narrattiva eskalattiva u ħafna paroli li inti trid toqgħod seba' għajnej, speċjalment waqt konflitt xi tajt. Jien l-argument tiegħi dejjem kien illi il-wiċċ tiegħu kellu jkun ir-rappreżentant li Josep Borrell biex in-narrattiva ma tkunx waħda eskalattiva.
dik kienet il-kwestjoni kollha li bdejt nitkellem fuq id-diplomazija jiena. Ġifieri mhux bdejt ngħidilhom isma' morru noqogħdu nżellu Putin, illi in-narrattiva ma tkunx waħda eskalattiva. U jekk hemm ċans il nġibu tnejn flimkien, kemm il-President Putin u l-President Zelensky flimkien. U jinqabel ftehim biex naraw kif se nsolvuha, kienet tkun aħjar. Mela, ħamur l-ura għal-special kapitlu tal-gas, un-bat ħanerġaw nitlu ta' aktar fil-diplomazija x'naħseb il-qofol ta' kollox, u partikolarment il-qofol ta' ħafna affarijiet li titkellem dwarhom inti anke xuwa spiex ta' l-isfond tiegħek fl-aħħar mill-aħħar biex hija diplomazija bejn l-istati. Ma nafx taqbilx miegħi li speċjal Ewropa għamlet fil-fema tiegħi dan l-iżbal fejn speċjal qalet l-ewwel pappa u mbagħad l-pappa. Għandna speċ ta' l-ewwel nagħmlu fakit u ma' Putin ħanamlu xeba flus u daħi biħilna l-gas speċ ta' brati favorevoli u faċli fakit li speċ Putin mhux bniedem demokratiku fakit li huwa bniedem nukleari espansjonist biex ma nafx taħsibx li dan huwa l-Unjoni Ewropea li bħalissa tħallas il-prezz ta' kompromess fuq il-valuri Ewropej fil-verità? Raġun, il-valuri Ewropej ma jistgħux ikunu għalla kart. Sewa. Mela minn dis-sitwazzjoni kollha rajna illi ma' Putin le. Imma ma' Aliyev tal-Azerbajġan okej. U ma' Erdogan okej. Mela, ejja ma nkunux ipokriti fija s-sitwazzjoni. Jekk Putin ħażin għax kien hemm inqallis minti x'tqabbel sew, ma huwa l-istess il-prinċipju li applika. Jekk Putin ħażin għax daħal l-Ukrajna biex jieħu l-art, bl-istess argument, irrispettivament illi ilu ħafna il-konflitt tal-Azerbajġan u tal-Armenja, il-prinċipju illi l-Azerbajġan rebħet it-territorju bl-armi. Dik Li huwa Aliyev. Aliyev kien daħar l-Armenja. Issa, recently, ġivir dimilix ta' xi sena u f'sentejn ilu, ġivir meta kien hemm reġa' dak il-ġlied kollu, ħadu territorju. Issa, mela bl-istess argument, jekk Putin għamel ħażin l-invada u ħal-art, l-istess prinċipju, irrispettivament li kien hemm disputes u ma xorta daħal bl-armi u ħadu. Ġifieri għaliex inti Aliyev, okej, imma Putin le. U issa kif għamilt ħaneġi għalija, permetti just few seconds. Jekk inti qabel kon dipendenti fuq Putin, li huwa persuna waħda u unpredictable. Issa ġej dipendenti fuq Aliyev u fuq il-pipeline li għaddej minn taħt it-Turkija li l-ewwel priorità għal-gas joħodha Erdogan fit-Turkija. Inti issa ġej dipendenti fuq tnejn. L-ewwel kon dipendenti fuq, issa ġej dipendenti fuq tnejn. Issa, jekk Erdogan għax din issa kollox, jekk Erdogan irid xi ħaġa mill-Unjoni Ewropea u jrid xi ħaġa wkoll mill-EU, jista' joħodha issa għala għandu leverage ħabba il-gas, da saftitilu tefgħu l-sanzjonijiet ukoll l-Erdogan għax kien qiegħed imur bil-vapuri tiegħu military, mhux military, vessels, anki Maltese flag vessel mar darba minnhom. Ifittex għaż-żejt exploration, oil exploration fl-economic, exclusive economic zones tal-Grigi u ta' Ċipriotti. U ovvjament ġi sanzjonat. Tafawlu restrictive measures u nistiju l-affarijiet kollha. Iġifieri issa f'daqqa. U issa negozjaw ma għax they're between a rock and a hard place. Ara, l-unika differenza hija kważi iktar minn waħda morali f'dan il-każ hija aktar waħda prattika sew. Ġifieri minn nies kollha tad-dinja x'inti ma' Turkija fin-NATO wkoll, ġifieri t-tieni l-ikbar. Id-differenza bejn dawn iż-żewġ despoti u Putin hija orajt, it-tnejn huma amorali, it-tnejn għandhom tgħidlix lesser evil. No, not lesser evil. I don't think ma nasib mhux qed nitfaħħom fuq spettru ngħidlek isma' dan naħseb inqas kattiv għax da l-gejż iħobbhom ta'. Le, iktar prattika milli morali, ġifieri iktar il-fatt li Putin għandu riservi ħafna kbar ta' hydrocarbon. Aktar minn hekk Putin għal nukleari to the fucking teeth. Ġifieri huwa nukleari għasna fjekux huwa l-ikbar għawa nukleari u t-tieni l-ikbar għawa nukleari. That doesn't fucking
matters, biex da fuq l-adba tagħna għandna ma nafx kemm l-1000 warhead, biex li daw jiddeċimawna f'temp ta' ġifieri hija iktar biex li jekk kien hemm l-ar persuna fid-dinja li stajna b'xi mod insejsu l-ekonomija tagħna fuqha kienet Vladimir Putin. And here we are biex I think that betrayal. Biex u di ġib mistoqsija oħra fil-fatt. Kien hemm kumpaniji li jagħmlu biljuni minn fuq affarijiet bħal Nord Stream 2 li l-industrija tagħhom kanċillier Schroeder huwa fuq il-bord tal-Gazprom. Le ma jidhirlix ta' kienu offrewielu. He is on the board. Le, kienu offrewielu u niċċekkja. Le tista' tajda. Schroeder qiegħed fuq il-bord tal-Gazprom. Jien għalija kienu offrewlu supervisory x'ismu u kien xi ħaġa mar u ltaqa' ma' Putin. Kif kien il-Ġermanja issa? Kif kien ir-Russja? Kif kien ir-Russja. Mar u ltaqa' ma' Putin. So, ex-German Chancellor, le turns down role. Le kienu offrewlu Umbatu għallom speċtali daj li najdilkom xi xhur li insomma whatever. Pero ovvjament xi raġuni offrewilu speċa xi xorta ta' rubija kien hemm. Anyway, li mill-gazzetta Antida. Jgħid bis-simli waħda għandek dwejja. Id-data ara li nara. Id-date. Deutsche Welle. Fuq on top left, top right. 24th May 2022. 24th May 2022? Ma. Għizidu n-nies. All right. Rejected in nomination. Mela, fejkonna. Mela, zgur hemm ħafna kumpaniji Ewropej, nasib biċa kbira, I really don't scapegoat the fucking Germans. Ħafna kumpaniji Ewropej li għamlu profitti ta' biljuni kbar minħabba li speċa setaw jużaw kienu maċċess għal dan il-gas Russu. Speċna minħabba li daw għamlu dawn il-profitti kbar u issa speċa hija fil-fatt il-qofol tal-problema tagħna. Speċa taħseb li minħabba li kienu parti mill-problema għandhom b'xi mod ikunu iktar parti mis-soluzzjoni. Imma xi tridhom jagħmlu ġifieri jidħlu jissussidjaw l-Ewropa. Most probably daw ħafna minnhom minn dawn li huma relatati huma sanzjonati. Le ma pereżempju li qed ngħidlek pereżempju I really don't want to say names. Mela, kumpaniji Ġermaniżi kbar pereżempju. Imma bl-istess argument mhux l-Ewropa kollha gawdiet. Imma kien hemm min gawda ħafna iktar, kien hemm min Alright, kien hemm Gazprom ġol l-Ewropa, kien hemm kumpaniji li jisupplixxuhom il-Gazprom ġol Ġermanja illi kif daw jalqulu l-gas kienu ħajfallu u fallew, rridu bailout. U dal-bailout idin jgħidu li jekk jibqgħu sejrin hekk jista' jkun fuq l-istess livell tal-Lehman Brothers tal-Amerika meta kien hemm il-financial crisis u ġibdu l-ekonomija Amerikana kollha. Jiġifieri is-sitwazzjoni kollha illi politically kien żball illi l-Ewropa issa għalli ma raġuni jagħmluha jew le. U jekk Angela Merkel iridiċ iżommu kwit jew le. Il-kwistjoni kollha hi li għamlu ħażin illi daw baqgħu jinnamraw miegħu meta faqqa mbagħad x'ġara. Qabdu u għaġlu għax inti dik oħra. Qed ngħidu qabdu u għaġlu daw għamu filgħodu bdew joħorġu pakkett ta' sanzjonijiet kull 15. Sewa. Mela ħarġu 7 pakketti ta' sanzjonijiet minn frar. Issa ħetlu sanzjonijiet. Jien ġest tiksir li qalbi l-fatt li jiena dejjem hawnhekk ġerment hawnhekk soċjalisti kolli u dejjem niġġieled alla favur il-kapitalizmu. Allura jinxin kapitalista. Jien dejjem niġġieled kontra is-soċjalisti speċi dejjem nitkellem favur il-kapitalizmu, but this is capitalism run a fucking mock. Inti tkun int favur il-kapitalizmu. Jiena ċentrist. Il-free market. Jiena ċentrist, il-free market nemmen fih nemmen li hemm bżonn speċa welfare state, nemmen li hemm taħlita ta' tnej, ħafna drabi speċa minħabba li naf l-intelligenzi ħafna minna hija xellugija biex nispiċċa nitħaddet in-naħa tal-lemin biex nsibu xorta ta' ekwilibrju ideoloġiku. Issa f'dan il-każ dan huwa kapitalizmu li totalment ġifieri l-patata ġabilna għassa. Kapitalizmu u minnaħa tal-Russja, kleptokrazija għax inti bl-istess argument għandek 50% tal-Gazprom huwa state tal-istat Russu.
Illum ma nafx kemm il-biljun ħajtuhom fi profitti. Ġifieri tefaw is-sanzjonijiet fuq ir-Russja. Fuq il-gass okej ma tefawx. Imma l-gass tantola. Illi huma bijaw bl-istess, jekk immaġina jiena kont inbih 20,000 litru b'100 euro issa qed inbijaw 500, ħanamel iktar profitti. Mhux hekk? Allora daw tawhom iktar profitti lill-Russja issa. Ġifieri il-kunċett illi inti you cripple the Russian economy u dak il-profitti tagħhom biex ma tiffinanzjax il-gwerra tal-Ukrajna ħadmet bil-kontra. Not functioning. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Min Credit Info tista' takwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klijent tiegħek, ir-rati tal-kreditu, maniġġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. Fuq l-Unjoni Ewropea naqra iktar xin jinteressani speċna il-preludju ta' kollu. Tasab speċa jinkont nisma' ħafna l-Ewropa tajt ħana rridu nagħmlu speċa shift to green energy u dak imparoli fil-vojt kienet pantomima. Le. Ejja naqsmu ftit. Inti l-Unjoni Ewropea wara l-Climate Paris Agreement ta' 2015 għalet ismaħna għandna sitwazzjoni daqsxejn ta' problema kbira hawnhekk. Għanna l-pjaneta qiegħed jisħon u llum kulħadd jirrikonoxxiha dik. Ġifieri qabel meta kienu jqogħdu jgħidu li hija conspiracy theory ħafna nies li jqogħdu jgħidu li qed nimmaġinaw. Illum kulħadd jirrikonoxxiha u jirrikonoxxuha anke minħabba li hija scientific. Issa, x'għamlu daw? L-Unjoni Ewropea wara l-Climate Paris Agreement qabdet dak it-trattat, ħarbdet toħroġ l-istatistika, l-benchmarks sa xi ħammeġ ma jħammeġ il-hydrocarbons u l-vehicles u kollha u ħarġet il-Green Deal u wara l-Green Deal ħarġet il-Fit for 55 package. Anyway, daw kienu kollha inizjattivi biex l-Unjoni Ewropea tibda ssir green. Issa. X'ġara? Bdiet dik it-triq u mit-2017 law qablu anke hemm Climate Delegated Act, ġifieri issa nqabel fi-2020 da jgħidlek x'inhuwa li ħammeġ u x'għandek tuża, ġifieri screening tal-prodotti kollha bl-istatistika, ġifieri l-banek iridu jkunu jafu x'qed jiffinanzjaw, ġifieri whole array ta' affarijiet li jġibu l-Unjoni Ewropea green, ġifieri l-investment on hydrogen. Imminti di ma tagħmilix mill-lum għal-għada. Ġifieri jekk aħna konna mixxillem u qed ngħidu l-gass sa 2030 huwa meqjus illi fit-tranzizzjoni sa 2030 illi nistgħu nużaw għax huwa green. Kif issa f'daqqa waħda għax dik kienet parti mid-deal tal-Climate Delegated Act li nqabel fi-2020, kif issa f'daqqa waħda aħna tfajna dawk is-sanzjonijiet u f'daqqa waħda rridu nerġgħu morru għall-coal, għad-diesel, għall-oil, għax għandna kriżi ta' enerġija. L-Unjoni Ewropea vera bdiet tinvesti fiha dik u bdiet tinvesti fir-renewables u parti mir-Repower EU illi ħarġet ukoll mal-proposta ta' meta kien hawn dil-kriżi u ħarġet nfakkar il-President tal-Kummissjoni Ewropea anki meta ltaqgħu ġo Versailles kien hostjhom ukoll Macron waqt il-presidential elections u waqt il-French Presidency of the Council of the European Union għax daw biex taqgħod kellhom il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri apparti li kellu l-elezzjonijiet ġifieri bħalma kellna nitkellmu tiftakar Presidenza ta' Malta tal-Unjoni Ewropea, daw kien insertalhom waqt il-Presidenza tagħhom ukoll tal-Unjoni Ewropea, tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. X'għamel daħħu ġo Versailles, li ħarġet bi proposta dik kienet titoroġ. Tismajnija ħafna tajt aħna għandna minn fejn ġibuh il-gas għandna minna security supply mlem u law u parti mir Repower tal-EU kienet il-15% reduction illi fil-ħela illi jinnaqbel li ma jkunx hemm ħela u apparti minn dik kien hemm ukoll illi ħajaġlu l-proċess għal hydrogen research illi jabdu jagħtu l-flus anke lill-Amerikani, jkun hemm dik ir-research u f'dik ir-research ikun hemm jaġlu l-proċess biex anke aħna nbdew naqilbu għall-hydrogen. Ma daw jieħdu imma dik il-kwestjoni kollha illi meta bdejt ngħid jiena li l-Unjoni Ewropea għaġlet fiha l-istorja kollha u ħolqot kapitlu ikraħ, jien dejjem appellajt qabel tagħmlu s-sanzjonijiet, qabel tagħmlu da kollu, make sure illi jintom tagħmlu economic impact assessment ta' kemm hija connected it-trade mar-Russja biex aħna ma nfarkux l-ekonomija Ewropea.
Li ċanajtek ġew fi klim, mux għad nibbostja fuq. Żewġ noti ħfif. Waħda, f'da dokumentarju li qed ngħidlek ta' Amnistija ta' Versailles. U stja il-diplomats ta' Macron jħawżjawhom fil-kamra ta' Marie Antoinette. Tajt int fucking alright, jew għalmi ma jafx Marie Antoinette tilfet fucking rasa spiex. Tipo, u tara, spiex Franz edha fuq xifer ta' civil unrest. U fl-istess ħin tara diplomat semmek kollha bil-qeda bil-istampa ta' Marie Antoinette warahom tgħidilhom intom imis gaj. Sinifikat għax it-Trattat ta' Versailles tal-ewwel gwerra dinjija. U għandek loaded dak is-sinifikat li is-siġilla t-tieni gwerra dinija. Meta mar hemmhekk ħossjom ġo Versailles, jien kritikajta. You're sending the wrong message politically. Tamilix Versailles. Imma, ġviri, mela. Alright, għabdu il-bicċa xol ta' diplomazija. Jien ma jidirlix li Putin, speċa mill-istoria ta' Putin li naf. U anka speċa kif invada daġi, kif għettajt inti ġiviri ġi għalla bibu mill-naf l-International Law tal-ġnus Mauda, mill-Budapest Agreement, mill-Security Agreements tal-EU tal-1970. Għalla bib il-warhead, sama. Issa, bid-diplomazija ma dal-bniedem, kemm u possibbli fil-verità li tasal? Fil-verità, tipo, inti li kieku kollok poġġi bil-qiegħda tiddiskutu ma' Putin, tajdu hekk se jsir, u tħodlu bidejh. Toqgħod fuq kliemu. Il-Vjetnam ma waslux meta għamlu they broker the ceasefire, Henry Kissinger. U l-istess qal, ġifieri mhux qed ngħidlek illi fimni jiena kwart perżut tgħid għan-nies. Imma l-istess narrattiva qal. Min Kissinger? Mux hekk Kissinger, għal-isma. Aħna minna da żball illi Russja ma żammejniex closer tagħna, illi aħna puxxejni anki lejn ċina. Li ċina għandha capabilities li tista' teradika l-umanità easily. Inti għandek, u kien li brokerja il-peace agreement, ġveri il-ceasefire, inti fid-diplomazija dejjem irid ikollok sitwazzjoni illi ż-żewġ partijiet ġibtom flimkien. Ikun hemm understanding ċar u mhux ambigu kif jagħmlu l-Unjoni Ewropea meta jinnegozjaw xi ħaġa, dejjem ħallu dawk il-caveats hemm l-ambiguity fin-negozjati biex ikun subject to interpretation. Iż-żewġ partijiet jaqblu, hemm peace agreement, finalment jekk aħna ħammorru nkissru kull mem. Ejja ngħidu daħ nibqgħu nkissru kull mem. Finalment. Kull mem ġifieri. L-Ewropa tibqa' tihom biljuni ta' armi. Sewa. Ġifieri da f'bdejt insemmilek hemm l-European Peace Facility. Hemm 5 billion bħalissa pott illi aħna nikkontribwixxu għalih ukoll. Dawk il-5 billion ħajġu eżawriti għax qed jibgħatuhom armi lill-Ukrajina. Apparti minn hekk, l-Unjoni Ewropea qed tgħid li tittamel missjoni ta' taħriġ militari ġol Ukrajina. Ġifieri tkun in cooperation ma' NATO qed nifhem jiena, issa ġifieri dik titħallasa minn x'imkien li huwa minn hemmhekk. Ġifieri qed jgħid ukoll il-rappreżentant Olex kien hemm il-Kunsil tad-Difiża dil-ġimgħa, ġifieri nhar it-tlieta, dak ikun back to back informali ma bħalissa jgħidulu l-Gimniċ il-Foreign Affairs informali u d-difiża. Qed jgħid illi jridu jagħmlu ħażna akbar ta' armi internament fl-Unjoni Ewropea għax il-ħażna qiegħda tonqos tix diplita ta' xi dibatu l-Ukrajna. Mela, jekk jien ħanibqa' nibgħat l-armi u jien fl-istess ħin għandi l-ekonomija tiegħi mfarkin. Issa jgħidli kif ħadmur tispjega lill-elettorat bisma biex tikol m'għandekx l-armi l-Ukrajna. Ħankisser l-Ewropa. Ħankisser inkompli. Għalfejn taħseb li għal min qed jieħu dawn id-deċiżjonijiet dawn huma deċiżjonijiet u nixtieq anzi qabel dik inreġa' lura l-mistoqsija speċa kemm taħseb li Putin huwa xi ħadd li jista' jkollok diplomazija miegħu. ħafna imma li xar why are you single him out? Why do I single him out? Because he's invaded 4 sovereign nations in the space of 20 years, telling us that he won't do it. And every time he turns around u jgħidilna daqs kemm hemm ġo pajjiżi ġo l-Afrika, ġo l-Yemen, daqs kemm kien hemm illi aħna qbilna ġibna żewġ partijiet flimkien, why Putin not? Iġifieri x'imkien int wara li ħadd farrak kollox fi gwerra, ngħidu għandek gwerra, farrakt kollox. Le, tamma li mux dik, fl-axħar mill-axħar, meta inti ħadd terġa' tibni. Mhux flimkien tiġi bil-qiegħda u toħloq il-peace agreements, wara t-tieni gwerra dinjija x'ġara. Mhux poġġejna bil-qiegħda, rajna x'kien l-aħjar, dejjem ngħidu never again, u l-Unjoni Ewropea qed tmur lura minn never again. Għal dik is-somma kellna ntajru l-Hitler minn hemm.
Hija leg, okay. Hitler was a person you imma can't jekk- have diplomacy Ija, with. Imma ma tistax tpoġġi fl-istess portata ta' Hitler il-Putin. Għalfej. Mhux qed jagħmel extermination ta' Jews u mhux qed jagħmel extermination ta' atroċitajiet oħra ta' minoritajiet li ma tistax tqablu f'dak il-livell u anke Henry Kissinger qal, ġifieri mhux qed jgħid Clint Flores aw. Ġifieri id-differenza bej Hitler u Putin hija li ma jagħmlux extermination. Le, ma tistax tqabbilha. Issa qed tqabbel ma nafx l-arinċ ma nafx mal-banana. Għalfej, Ma għalfej. tagħmel sens il-ħaġa. Għalfej. Għax għadhom żgur għandek fraction ma wasalx f'dak il-livell, jekk ħanqodu inqablu lilu ma' Hitler, bl-istess argument we defy the purpose illi Russja kisret il-Ġermanja wkoll. Meta kienet mal-Allies, filosofikament, għastamel sens il-ħaġa. Jekk aħna ħammorru b'narrattiva ħanqodu ngħidu isma' Putin huwa fil-livell ta' Hitler. Meta ir-Russja kienet magħna bħala parti mill-Allies to defeat Hitler, laqas tagħmel ħaġa, laqas tagħmel sens in-narrattiva. Filosofikament. Li żewġ despoti ma jkollhomx. Inti taf kemm qatel nies taf kemm qatel nies Hitler. Ngħidlek kważi fl-istess livell ta' Hitler kont nitfal Stalin. Stalin jew Imma Pol Pot. Imma Stalin ħafru ilu. Għaliex? Għax daħal magħhom biex to defeat Hitler. Imma fin-1933 Hitler ma kienx qatel 7 miljon ruħor, jew kemm Ġifieri il-kawża. inti qed tgħidli li tista' twassal għalhem? Qed Ma insaqsi. tinkunu ipotetiċi ta'. Taħseb li hemm dik il-possibilità, taħseb speċna il-fatt li għandna l-ikbar gwerra fuq l-art Ewropea minn żmien it-tieni gwerra Ma dinjija. nistax inqabbilha ta' mhux ħaqabbilha għax laqas tagħmel. Ma taħseb li dik hija l-biża ta' dawn in-nies li granti jiġifieri hemm ħafna affarijiet jiġifieri fis-sanzjonijiet li jidhru li huma aġġiela li imma dik l-aġla taħseb imnisla mill-preokkupazzjoni li xi ħaġa ma dar irdu nagħmlu għax dawn wera disrispett totali għal ħajja umana. U speċa l-istorja tixet li meta jkollok da xorta ta' nies. Ejja ħan ikkundanna illi da daħal hemmhekk u splodew ta' wordnijiet u nqatlu n-nies dak kollu kundannabli dak mhux ħanaqbel miegħu. Qatt, ġifieri jien fil-ħsieb tiegħi ta' bniedem illi nemmen fl-ordni u fl-Ewropa li suppost ġiet founded biex ma jkunx hemm dat tip ta' gwerer. Mela, ejja nibdew minn hemm. Jien nemmen illi ma tistax ittellaw fil-livell ta' Hitler. Ma tistax. At this stage, ma tamiex sens il-ħagġa. Jekk nitfaw fuq l-istess livell ta' Hitler at this point in time, nibda nkun populista ma' fraction ta' nis, imma ma nkunx qed nagħmel ġustizzja ma' l-analiżi li dejjem għamilt. Mela, ejja neskludu li mhux jgħid f'dak il-livell. Però l-Unjoni Ewropea meta qed li għaġlet bis-sanzjonijiet, jien rid Unjoni Ewropea aktar b'saħħitha. Jien ma rridx Unjoni Ewropea illi finanzjarjament hija mfarka u anke politikament eventually to the point illi ma tistax tiġġieled lulda. Għax issa kif ġiet is-sitwazzjoni, jekk l-ekonomija tagħha they're crippled u m'għandhomx flus anke biex jibatu anki army whatever l-Ukrajna u biex jirreżistuh u anke biex tagħmel innovation interna research tagħha. L-Unjoni Ewropea tinsiex għandek il-Ġermanja għandha l-budget enormi, għandek il-Franza ta' tikkontribwixxi enormi. Jekk daw ħajmorru ħażin, il-flus li jagħtu l-Unjoni Ewropea ħajxrinkja, ħajonqsu, mhux ħajżdiedu. Allura l-argument jgħid dejjem kien, qabel inti timponilu tkisser lilek innifsek, mhux aħjar tara illi inti b'saħħtek biżejjed biex tkun f'pożizzjoni tagħti naqra ħin u żmien biex tkun tista' tiġġielidlu aħjar. Jekk inti dipendenti fuq il-mara tiegħek bħala income u tgħix magħha d-dar. Inti u m'għandek xejn, la flus m'għandek xejn u m'għandek dar, m'għandek xejn. Jekk inti taqbad u titlaq. Inti tkisser lilek innifsek jekk m'għandek xejnuna. Jekk tagħmel pjan biex titlaq, għandek pjan biex titlaq, ir-regola ħadd issettjom inti. Mela, tliet affarijiet malaj. Naħseb Putin kien il-mara li qatt ma kellna niżżewġu. Ma jiena semmejtlek lilek il-mara x'dejjem analogikament li naqbel miegħu tkun dipendenti fuq ir-raġel, għalhekk qedlek ir-raġel fuq il-mara. Le ma speċna huwa speċna qatt ma kellna nkunu fis-sodda ma dal-ostja Putin. Tu kemm speċna vera li Hitler żgur speċna fatwalment għamel
ħafna iktar sara minn Putin. Però Schindler List qatt ma rajtu kollu jien pereżempju. Però I cannot bear watching it. 30 ilu mhux 30 mhux qed ngħid, il-gideb li nikdeb il-bieraħ. F'naħseb da dokumentarju qiegħed ħdej Macron qed jagħmlu press conference jgħidlu isma' jiena vera minix ħanlaħħaq man-NATO sieħbi Macron. Però jiena nukleari u jekk il-NATO tiddeċidi tifakja jiena m'għandi ebda I have no reserve in creating a nuclear winter. Hemmhekk jekk joqtol in-nies innitfgħu fil-livell ta' Hitler mbagħad. But the potential. Jekk jagħmilha mbagħad nitfgħu f'dak il-livell li qed jeqret l-umanità. Insomma, il-mistoqsija tiegħi meta inti naf kap ta' stat, inti Biden, inti Macron, u qed tisma' li xi ħadd qed jgħidlek. Min qed timissja xi ħaġa wkoll hawnhekk. Anke il-French Foreign Minister qala. Sekonda waħda. U inti qed tisma' lil Putin jgħid when push comes to shove, jiena lest neqret l-umanità. Biex inti taf li qed tiddila ma' psikopatiku hawnhekk. Imma bl-istess argument il-French Foreign Minister qala wkoll Yves Le Drian. Qal isma' Yves Le Drian li huwa l-French Foreign Minister. Le, li kien il-French Foreign Minister ta' dak meta bdiet isseħħ il-ħaġa. Kien qal illi jekk ir-Russja għandha in-nuclear power, it-transatlantic għandha wkoll. Ġifieri jekk wieħed beda jeddet, liħor beda jeddu wkoll. Ġifieri inti wieħed jeddet u liħor jeddet. Ġifieri jien kont nisimgħu hemm fil-kunsill li Yves Le Drian, ġifieri kont nisimgħu jitkellem. Ma damnu xi design sena għal daqiet fuq l-abba. Dak hu Yves Le Drian. Dak qal dak iż-żmien illi Aparti nejk, ma. Għal l-isma, għal jekk inti Russja qed tgħid li għandha il-nuclear power, anke transatlantic għandha il-nuclear power, jiġifieri isma' m'intix teddidna bija dik. Teddidna waħna tnedduk lura. Mhux hekk, jiġifieri da qegħdin ngħidu, bħalma qegħdin ngħidu isma'. Però qatt ma nista' nimmaġna issa minnix nadvokali għal NATO daw xi fucking choir boys ta' ġifieri God help me. Imma qatt ma smajt lin-NATO biex ta' fil-istorja aktar reċenti jeddu u mal-ewwel li jisma' aħna jekk fejn ma nlaħqux armi nukleari tagħna qerdu gulmaw. It takes a special kind of psychopath li joħroġ qudiem id-dinja u jgħidilhom u jibda jgħidilhom lill-Ewropej ngħid you will be dragged isu Mario Filipazzo pardu mhux wara mhux le fis-sens ta' beda jħares lejn il-kamera u jipponta ġieħ mela beda jagħmilhom you will be dragged into a conflict and you will suffer biex ta' imma hekk għamel u hekk ġabhom. You will suffer. Ġifieri mingħajr nuclear weapon, economically, you will be suffering. War always brings suffering. Għalhekk qed ngħidlek, ġifieri din il-contagion effect tagħha bis-sanzjonijiet li bdejna ngħidu għamlu 7 pakketti mbagħad fl-aħħar wieħed tgħidulu 6.5 għax reġgħu ftit lura. Qalu isma' Russian banks ħanaqilgħu minn fuq is-sanzjonijiet għax iridu nagħmlu flow ta' trade tal-ikel. U hemmhekk they bought into the Russian narrative fl-Ewropa. Illi isma' l-Ewropa jgħidu isma' mhux qed jasal l-ikel ħabba l-Ewropej tas-sanzjonijiet tagħhom. Bda jmur Lavrov, Sergej Lavrov, il-Foreign Minister ta' Russja, jmur l-Afrika, jmur ftitek, jmur jagħmel naqra turek, xi kultant, u jgħidulhom isma' da ħabba l-Ewropa illi mhux qed jaslu l-ikel ħabba sanzjonijiet. U s-sanzjonijiet ma kinux fuq l-ikel fir-realtà. Imma kienu jikkomplikaw l-affarijiet. Imma hemm issa u l-Ewropa bdiet toħroġ tgħid isma' l-ikel mhux sanzjonat aħna mhux ħabba l-ikel qatt ma sanzjonajnieh. Hija le granted imma issa x'indaw reġgħu naqra minn dawk is-sanzjonijiet. Lura hemmhekk they bought into the Russian narrative u qalulhom isma' hemmhekk qed jużaha Sergej Lavrov qed jgħidulhom qed tara kif ħabba s-sanzjonijiet hija. U x'inhi il-konsegwenza? Illi l-ikel mhux qed jasal l-Afrika and we're risking a global famine. Le l-Afrikani they bought into the Lavrov. Le l-Ewropa bought into the Russian narrative. Fis-sens illi kellhom jirreġġaw lura biex kliemhom. Ġifieri daw bdew jgħidu mhux vera. Imma mbagħad irreġġaw lura s-sanzjonijiet, hemmhekk taw raġun ir-Russja fajnejn id-dinja.
Yeah, that's a fact. U għabġuwa. Imma tara li fem dawn huma affarijiet li speċa sforz l-urġenza u l-panik u l-kajos li speċa ċertu żbalji dejjem ħajtieħdu. Ma da mux fuq dal-level ta' mux fuq dal-level. John, fi 2014 tefaw is-sanzjonijiet fuq ir-Russja minħabba tal-Krimea, l-Unjoni Ewropea. Okay. Kellhom jitħlu jissussidjaw the French farmers, il-bdiewa Franċiżi, għax bdew ibatu ħabba sanzjonijiet fuq fraction żgħira, f'livell żgħir. Ġi labdew ibijaw il-majjal, labdew ibijaw l-affarijiet ta' dairies ġo Russja u bdew morru ħażin. Kellhom jitħlu bil-budget tal-Unjoni Ewropea u jissussidjawhom. Hekk ġara, ġifieri kienu jiġu proposti tiegħi qudiemi meta kont għadni ataxe u mbagħad kif spjegajt li kont il-President tal-Budget tal-EU ħabba l-Presidenza, kienu jiġu proposta qudiemna DEC 21, eżempju, tkun proposta biex ngħinu l-French farmers. Għala, għax niftakar minn dak iż-żmien 2014-15, jena, biex ngħinu l-French farmers għax bir-Russian sanctions marru ħażin. Mela, xi ħaġa fuq dal-livell. Inti kont qed taħseb illi mhux se tmur ħażin? Mela, ir-Russja mhijiex la hija l-Iran. An isolated economy. U laqqas hija North Korea, which is even more isolated. Issa, jekk inti tfajt is-sanzjonijiet fuq ir-Russja, la mhijiex l-Iran u North Korea. Aħna kienu jiġu tal-International Red Cross, Peter Morer, nsemmilek min huwa. U kien jgħidilna aħna jekk meta intom titfaw is-sanzjonijiet, oqgħodu attenti. Illi meta titfaw is-sanzjonijiet ma jsofrux the people on the ground. Ġo l-Iran bl-Amerika laqqas mediċina tal-kanser ma kienet qed tasal fil-hospitals, fil-isptarijiet għala għax kif bdejt ngħidlek il-sanzjonijiet batu chilling effect. U għala wkoll Guterres, jiġifieri issa meta bedaw jissupplixxu il-grain u li tefa l-ikel Russu on the global markets ukoll biex iwaqqa l-prezz tal-ikel biex ma jmutux in-nies biex jaffordjaw. U tu is-supply tforni l-ikel lin-nies. Allora da x'għamlu? Jiġifieri Clint Flores minn Bormla ta' Bormla jafhom rom dal-affarijiet, jiġifieri. Jien nafhom u rajthom, jiġifieri. Allora intom xi ħaġa fuq dal-livell kolkom esperti 30,000 fiat fix-xahar ma rajtuwix, għax jien hemmhekk nirrabja, John, jien nirrabja, mela jien għattom. Ma għattom. Ġifieri m'għandix kienu jgħidu lex int m'intix career diplomat, għax inti m'intix career hekk il-foreign. Ħalli ma foreign affairs u l-Ministeru. Inti ġej minn barra. Allura jien rajta. Ġimu se niftaħar bija xina bniedem li nobot. Qas niddejjaq. Allura daw 30,000 fiat fix-xahar in-nies kollha l-Eurocrats ma rawix ġejja. Ġifieri dak kien dejjem l-argumenti ħadd kissru kollox. U mhux se tkunu f'pożizzjoni li tiġġildulu lura. Ok, tajjeb ħafna. Mela, delegazzjoni diplomatika mmexxija minn Clint Flores x'tagħmel? Ma taħdimx, għax jiena lajt kollox minn hemm u ma jiena l-argumenti tiegħi kienu kollha pubbliċi dejjem. Ma kieku inti ipotetikament ovvjament. Xi ħadd irid iċedi xi ħaġa x'imkien. Mela isma' ara jrix kafe? Trid kafe? Tixtieq kafe? Kafe xotti ieħor kafe u birra. Jekk ittini birra tibġibni aktar rilassat u nkun nista' ngħid aktar affarijiet. Għalhekk irrifjutajt ix-xorb minn qabel. Tkellem bil. Tija tazza. Tazza tiegħek tal-espresso. Għax bir-rational bħal bil-gashin mela. Ration and gashin. Mela, l-argumenti kien. Il-mistoqsija tiegħi li kieku mela, Eurocrats għamlu dal-speċa da-sanzjoniet u dinja reperkussjoni tas-sanzjoniet li għamlu dal-Eurocrats li għaraw kemm li 30,000 fix-xahar. Qabel ma nkomplu ħajr lil Maypole, Jobs in Malta, Derek Meads, Credit Info, Browns, grazzi lil Welby, Skutriko, E-Cabs u Garmin li nfakkarkom bħalissa għaddejja il-kampanja One Step at a Time li jettejn biex jinġabru l-flus għal Breast Cancer Research. Nar sibt li ġej li ġi 15 Ottubru se niltaqgħu barra l-Waterfront, ċoħe barra l-Hard Rock Cafe fil-Waterfront fil-11 ta' filgħodu biex nagħmlu workout
flimkien, kollu blan biex jinġabru dawn il-fondi. Aktar minn hekk hemm app tħaddet waħda dwarha diversi drabi li hija V-Move li sibu l-ħolqa tagħha fid-description fejn bażikament iktar ma taħlaq kaloriji iktar setejn biex jinġabru flus għal Breast Cancer Foundation Malta. Let's all work together and save some boobs, guys. Let's go. Lura l-episodju. Min jaqla 30,000 fix-xahar hemmhekk. Naħseb jien. Bħala President tal-Kummissjoni Ewropea kemm għandha 22, 23, xi ħaġa naħseb 24. Insomma, 22, 23. Iva, ma jien mhix accountable għal ħadd. Sewa. Għal min accountable di. Di ħadd ma ġel eleġġija, di mhux bħal l-Europarlamentari, jeleġġuhom in-nies votazzjoni. Roberta Mezzola, il-President, hija elected b'mod demokratiku tellaw għan-nies. L-istess il-Kunsill. Il-Kunsill, il-Ministri u l-Prim Ministri eleġġuhom in-nies. Di l-persuna, il-President tal-Kommissjoni Ewropea, u dejqitni kollha fiha u qed insemmi lila minnhom kollha għax ippożizzjonat lilha nnifisha. Okay, bil-mandat ta' qablu bejnietom f'dawk in-negozjati fit-2019. Imma mhijiex accountable lejn min hija accountable. Għax jiena din narrativa dejqitni, din narrativa skalattiva u jiena dejjem għadt isma' di għandhom jagħmlu impact assessment. Jien dak li kont nagħmel id-delegazzjoni bdejt issemminti, konna jom żomm. Konna jom isma' fl-2014 b'naqqa sanzjonijiet kellna problema. Sekonda, di parti biex naqra preskrittiva. Eżatt. Timeline. Mela. Ġimmatej qabel il-gwerra hemm truppi qegħdin fuq. Mela truppi kienu ilhom jiġu immobilizzati minn Ottubru Novembru. So daw kienu jafu minn Ottubru Novembru nimmaġina jekk ikollhom l-intelligenza on the ground illi ħadd jiġri. Mela f'Novembru x'tagħmel? Isma' fl-eventwalità li attakka u ħanħorġu bis-sanzjonijiet. Aħna għandna 3 xhur erba' ta' f'xarġi li ħadmu proposta f'xar. X'jiġri jekk nitfgħu daw is-sanzjonijiet da. Għalqas kien ikolli l-impatt fuq il-mejda safrar, u mbagħad jien kont inkun selective fuq ix ħanagħmel sanzjonijiet, jiġifieri kont naqbad nitfa' restrictive measures fuq in-nies ta' madwar Putin, inkluż il-lista li Tom Navalny. Dik il-lista ta' Navalny qatt ma rajniha. Żewġ mistoqsijiet, di ma saritx? Ma saret f'livell ola. Le, ma f'Novembru, tipo meta bdew. Le, żgur ma saritx. Ma saritx, żgur ma saritx. Tant li ma saritx, illi il-mod ta' kif bdew jitfgħu is-sanzjonijiet, jien kont hemmhekk jien kont narhom daw jinnegozjaw. Kont ngħid imma daw f'sensihom. Kont ngħid imma niġu għalli u budget, ma ħanejt xejn free l-sigriet. Niġu għalli u budget, biċċa minn hemm, maqta biċċa minn hawn, xejn scientific. Kif inhu performance driven? X'inhu r-riżultat? Input-output model. Ġifieri jiena tajt minn hawn, imma research kif ħajġi effettwat. Jekk tajt minn hawn il-farmers kif ħajġu effettwati. Issa, dan l-istess argument daw jiġu half-baked proposal, jiġu on the table. Iriduk taqbel magħha, u mbagħad jekk jiġri xi ħaġa mbagħad naraw. Ġirat f'ħafna affarijiet, John, u ma nistax nispeċifika għax in-nature ta' xogħol tiegħi ma kienx tippermetti li għadha ma tippermettilix nista' nitkellem ċertu affarijiet. Ukoll għax għadhom ma ġabulekx il-whisky. Mela, isma', però mbagħad għandi mistoqsija oħra spiex ta' li kieku ngħidu daw semgħu minn Navalny u qablu jagħmlu sanzjonijiet fuq nista' Navalny. Mhux kważi żgur li Putin kien jgħid, sanzjonijiet ara l-gas. Speċa xorta speċa fl-istess sitwazzjoni kollha nispiċċaw. He warned them. He warned them illi jekk l-Ewropa ħadd tidħol fiha u ħajribatti. Issa, ngħidu konna nagħmlu restrictive measures huma l-aktar ħaġa li jobodu r-Russi kienet illi ma jistax ikollhom movements ġol Ewropa, jedukaw it-tfal tagħhom ġol Ewropa. Dawk saru, kont nieqaf sem, nara I buy time u nara sa fejn ħajasalu wkoll. Mhux spiċċaw kull darba hook, line and sinker tibla l-ixkal ħin kollu. Ġifieri iwassalhom ikunu jafu kif ħajimxu u jitfa' xi ħaġa u mill-ewwel jaġlu u għaġlu fiha. Ġifieri jitfa' xi ħaġa pereżempju. U pereżempju jgħid isma' jiena ħanagħmel hekk u jibilgħuha. Hekk pereżempju. Ngħidu Putin, ħajjgħid isma' jiena għada naf pereżempju għandi truppi mobilizzati u ħaninvadi. U x'inbeda jimmobilizza it-truppi. U xin beda jimmobilizza truppi beda jara l-movements ta' se jkunu tal-Amerikani, tal-Ewropej, kollox. Issa,
Metu beda jitlob dak illegal guarantees u security guarantees u da beda jgħal mux ħajuħodhom. Da bdew jgħidu sma jek da ma jistax jinvadi, kien hemm narrativa eskalattiva. Xam, daħal, da dejjem hekk jagħmilhom anke l-informazzjoni, tfalhom biċċa informazzjoni u juru sa fejn ħajaslu jaġlu. U rajnija s-Sirja ma' Assad kienu ġew daw ilhom 10 snin jafġu l-Unjoni Ewropea, jiena qed narhom. Ilhom kważi 10 snin bit-taffiġ. Meta kien hemm il-kwestjoni ta' Assad ta' Sirja, daħlu ismu nagħmlu sanzjonijiet, kisru s-Sirja, farkuha u Assad għadu hemm. Ma mhux huma farku s-Sirja. Mhux fair li nitfgħu mhux l-Unjoni Ewropea. Responsabilità fuq il-ħoġor tal-Unjoni Ewropea tantem taħwit is-Sirja. L-argument huwa illi meta inti qed tidħol fiha immersed is-sitwazzjoni, int ħadbati lura. X'ġara? Is-Sirja x'kenna? Refugees kullimkien hosted ġo Turkija fil-border. L-istess ġara. Tfajna s-sanzjonijiet minn kelli mill-2011 law. Kien hemm oħrajn li tefgħu sanzjonijiet u għadhom hemm. Venezuela forsi? Le, żgur Maduro l-istess. Maduro qed ngħidlek Maduro marru hemm, mamlu contact group. Maduro għadu hemm. Dar-raġel, Maduro għadu hemm. Bil-kwistjoni tkollha u contact group u Lima group għadu hemm Maduro. Mela, nreġgħu lura għal diplomatic mission li kont immexxija. L-ipotetika ta' li mhux se seħħat ma insomma. Flores. Kienu jaħsbuni minn Venezuela bil-kunjom. Flores, minn Maduro. Fjuri. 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 Mela, isma' Jena dik li kont nagħmel, ma kontx naġġel, kont nagħmel dawk restrictive measures fuq ċertu nies madwar Putin, nagħti ċans nara kif ħadd iżviluppa. Jekk rid nibqa' nagħtihom, grazzi, jekk rid nibqa' nagħtihom l-affarijiet ta' armi u forsi military equipment kont intihulhom, imma kont nagħmel abbond intelligenti li ma farrakx l-Ewropa. Imma la darba, ma t-maġinax li xaħat pal Putin, la darba ħatibat konvoj ta' armi kun xikun. Xaħat pal Putin f'dan il-punt tant determinat li l-Ukrajina u jgħid li hija ta' vera, hija speċa estensjoni ta' Russja u jrida lura. Żgur kien ħajamel din il-ħaġa tal-gas li hija l-ikbar problema l-enerġija. Jien it-teorija tiegħi li jrid il-Krimea n-naħa ta' Donbass biex joħloq contiguous territory ma' Russja ikollu l-naħa tal-Azov Sea hemmhekk. Però nisbanka l-Port Odessa jinteressaħ. Iva, qed ngħidlek jiġifieri għandek il-Donbass region, il-Krimea u dik in-naħa tal-Azov Sea. L-Azov Sea ma nafx fejn jiġi. Hemmhekk jiġi. Odessa ġifieri. Dik in-naħa jiġi. Ġifieri huma kienu ilhom ta' ġifieri hu fi żmien Zelensky ipprovokom ukoll anki ġo l-Azov Sea kienu jagħmlu ċertu military vessels jgħaddu minn hemm ġifieri anki. Jagħmlu hekk dawn il-war exercises. Eżatt. Imma x'garanzija għandek fl-istess ħin speċa da jaf vera jaf li għandek raġun, però jaf li wkoll m'għandekx raġun, jaf li darit kollox. Partikolarment maħabba r-retorika kienet li l-Ukrajina ma teżistix fil-verità. Imma jiena issa kif ġiet is-sitwazzjoni, anki ngħidu kif inhi. Jekk l-Ukrajina tidħol fl-Unjoni Ewropea, l-Ewropa ħadd tkun daħlet ġo gwerra. Għala, ma naħsibx li ħassir, ta' jena tawilhom politically biex iżommu l-Zelensky kwiet naħseb jien mhux se jagħmlu għax il-Moldova għandhom it-Transistrija ġifieri dik il-biċċa breakaway, l-istess bħalma ħajkollhom is-separatisti ġo Donbass, ġifieri ġo l-Ukrajina, l-istess problema ħajkollhom. Jiġifieri jien li qed ngħid huwa illi jekk pereżempju Putin b'xi mod tilħaq bil-miegħu, ma nafx da ma jridx da jekk inti l-Ukrajina ħadd tidħol fl-Unjoni Ewropea u ma tkollix in-NATO, xorta għandha security guarantee tal-Ewropa. Għax inti, aħna u koll għanna dik il-security guarantee parti mill-Unjoni Ewropea. Trattat tal-Lisbona, għall-interjent il-biraħ. Tal-Lisbona jatik, it-trattat tal-Unjoni Ewropea jatik il-faċilità illi għal-kemm inti mantix ġo membru sħiħ tan-NATO, bħanna l-Awstrija u l-Irlanda u Ċipru, jekk xi ħadd jiġi attakkana, ninvokaw artiklu 42.7 tat-trattat u dak huwa Mutual Defense Clause ifisser li huwa l-ekwivalenti ta' Article 5 tan-NATO. Li huwa l-Collective Defense. Ekwivalenti. Pajjiżi l-oħra jridu jiġu jassistuk. U daw il-pajjiżi tal-Ewropa jew tal-Ewropa it's European soil. Jiġifieri jridu jiġu jassistuk biex inti
you deter and you push back il-minat jaggressa, jiġifieri jagħmellek l-aggression. But ovvjament hemm Article 222 li huwa solidarity clause li inti tista' tagħti wkoll ċertu għajnuna imma that doesn't breach the character and the nature of your security tal-pajjiż li aħna dik nużawha anki użajni wkoll anke meta kien hemm Franza. Tajnihom affarijiet imma ħabba l-Kostituzzjoni, ovvjament aħna m'għandniex armi x'intu ma m'għandniex intuhom l-armi. Jiġifieri jekk l-Ukrajina tidħol hemm fl-Unjoni Ewropea għandha dik il-guarantee. Ġifieri il-guarantee tagħha l-Article 42.7 u Article 222 qegħdin hemm. Ġifieri ma għandha bżonn in-NATO per se fir-realtà. Li Putin dik mhux se toġbu. Putin toġbu ma toġbux, jekk l-Ukrajna tidħol fl-Unjoni Ewropea, tista' tagħmel użu minnha. Li joġbu ma joġbux. Eskalazzjoni. Joġbu ma joġbux. Le. Ma bħal-madna li ma joġbux Putin jaf jirriżulta. Imma l-istep ta' qabel jidħlu fl-Unjoni Ewropea irid tkun li isolvu dil-problema kollha li hemm. Għax kieku l-Unjoni Ewropea wansi daħluh, ħatkun qiegħda fi gwerra. Ħamur waħda lura għal mission, special mission tiegħek. Mela, għax inti speċta jien mhux qed nara xenarju fej Putin mhux se jagħmelhom daw il- U unpredictable. Mhux se jagħmel il-biċċa xogħol li għalqilna l-gas għax orajt mela ngħidu aħna ħanissanzjonawlu n-nies il-freedom of movement u ħanibgħatu xi armi biex nagħmel xejn li garantixxi militari qed tgħid li qed jipproponu. Le, fil-xenarju ipotetiku tagħna, speċa x'setgħu jagħmlu bħalissa qed nippruvaw nibnu xenarju ta' x'setgħu jagħmlu aħjar il-diplomatiċi tal-punent. Mela, jekk aħna nagħmlu dak li qed tipproponi inti, biex tasma' nagħmlu restrizzjonijiet freedom of movement u ta' l-oligarki insomma qrib ta' Putin u fl-istess ħin ejja biex l-Ukrajna ma taqax għada nibatu jinnaf xi armi militari insomma xorta. M'hemm xejn li garantilek li Putin mhux se jgħidlek isma' ħejja ħanaqlek il-gass. U rġajt ġejt fl-istess problema li qed fiha issa. Imma mhux qed jagħlqu l-gass u qed jagħlqu intermittent restringih. Hemm il-pricing formula bdejt ngħidlek mal-kuntratti. Allura l-prezz qed jolih il fuq u qed jagħmel li qed jitlef mis-sanzjonijiet qed idaħħalhom. Le, u qed nifhem, jiġifieri m'hemm xejn li jgħid li jiggarantilek li jekk inti ħatafas il-Putin in any way, jekk inti ħatati l-għajnuna l-Ukrajna in any way li da mhux se jdur u jgħidlek ħanqod nagħlaqlek u nilgħablek bil-gass ħalli inti nirbaħ il-ħin, John, kont nirbaħ il-ħin biex għall-inqas inkun naf illi jekk jiena biss jekk eżempju, jekk jiena tfajt sanzjonijiet restrictive measures fuq ċertu nies madwaru, għall-inqas inkun irbaħt naqra ħin, ħanara kif ħajreaġixxi hu. Għax jista' jkun li laqas biss kien irreaġixxi, kien jibqa' dej kif inhu. Jgħidlek isma' l-Ewropa ma marritx fuq livell estrem, ejn nibqgħu għaddejjin hekk sadattant jilħaq ikompli jidħol minn wara ħajirbħilhom mill-oħrajn, u mbagħad jixelulu l-antennas jekk jibatu l-armi lill-Ukrajina. Kif bdew jagħmlu. Jiena dik li bdejt nipproponi li tirbaħ il-ħin. Ma bħala diplomat ma taħsibx li dak kien ikun ħin li ma kellekx. Għax dak jinvadi għandek 100,000 ruħ li qed javvanza fuq l-Ukrajna. Biex ta' li kieku l-Ewropa manage bl-armamenti. Ma waqfux bis-sanzjonijiet. Mhux bis-sanzjonijiet, le bl-armamenti aħna qed ngħidu li mhux ħanagħmlu sanzjonijiet. Ma jiena qed naqblu li kieku kellna niddialogaw ma' Putin jiena mhux se nitfgħu sanzjonijiet. Nitfa' restrictive measures madwar in-nies tiegħu. Eżatt, ma dik tkun step 1 tagħna. Issa, step però hemm gwerra dejja. U n-NATO tatom l-armi, ma kienux l-Europa li tawomlom ħafna. U n-NATO tatom l-armi, ma n-NATO. Tatom tal-Europa, ma l-ewel ma tatom il-NATO. Il-NATO ħafna minnhom l-Europa, ma nafx kif jipperċepi għadek, speċa għandek il-Ġermanja. Għandek il-Ġermanja li għandek speċa hija parti kbira minn NATO. Bit-tielet whatever. Tieni l-akbar hija Turkija. Turkija, t-tielet hija l-Ġermanja. Minix ċert li tielet hija nkun skorret. Putin dejjem jista' jirritalja għal din il-ħaġa. Speċa aħna fis-sens li immaġina aħna konna id-diplomats. Da għandek l-incursion. Int għandek ċertu ammont ta' ħin biex tirreaġixxi għall-incursion sewwa. Huma kienu diġà preparati ta' l-Ukrajni. Ġifieri huma kien diġà kellhom l-armi. Ma kien hemm kirba kbira. To push him back.
Ġifieri, To a point, ġifieri ejna jidu. Zelensky kien qed idur id-dinja jitlob Meta in-nies biex kienet. jibgħatu U l-armi. ma dika kienet parti mill-istrateġija wkoll. Ġifieri batu l-om lista u Ġifieri- għallhom tina dik il-lista għax għandna bżonn daw l-affarijiet. Ġifieri medicals, medical tal-blood Manka supplies u armi. dal-affarijiet kollha. U mbagħad kien hemm lista ta' armi li ħadd ma raħħa, jien ma rajtix, illi bati Fid-dokumentarju qiegħda. Issa, dik il-lista tal-armi, ġifieri ma rridx id-dokumentarju qed ngħidlek li huwa veru. Dik il-lista tal-armi ħafna minnhom, ġifieri jekk kun qed taħdem EU NATO cooperation, mela li hu għandha declaration man NATO. Ili hija EU NATO declaration. U għandhom xi 67 projects għaddejjin flimkien. Okay. Dik li EU NATO declaration ġiet renewed l-aħħar waħda fi 2018 meta kien hemm jiena. So much so li jiena fluenza ilhom. U non-NATO country, by the way. Ġifieri nexxieli. Imma jiena naqtaw għal barra dik. Dika li hu man NATO ħadkun qed taħdem tgħidulhom isma' da għandhom bżonn da u da biex ma jkunx hemm duplication of work jew duplication tal-affarijiet. X'għamlu? Jekk tawhom l-armi in-NATO u ma tawhomlhomx li hu. Li hu sedet tinħebba wara n-NATO x'int tista' tagħmel kollox. Mhux hekk? In-NATO tkun qed ittilhom kienet diġà trejnjathom bl-equipment tagħhom u they pushed back il-forzi Russi. Meanwhile, concurrently kont nitfa' ir-restrictive measures mal-ewwel pakkett fuq in-nies nara minn dik il-lista ta' Navalny minn huma biex nitfa' fuqhom and I would have bought enough time biex nara l-ewwel net kif ħajreġixxi hu wkoll. Għax din hija chess game, issa logħba geopolitics. Issa di minn studja l-economics huwa game theory. Ġifieri I know that you know what I know. Ġifieri il-von Morgenstern equation di ta' Nash equilibrium. Ta' Nash, illi inti tibda tara kif ħajimxi il-player ieħor. Issa, di tapplikaħ għal-game theory anke fil-geopolitics. Ġifieri, jiena qed ngħidlek huwa illi kont nara kif ħajreġixxi huwa. Nirbaħ naqra ħin, imma mbagħad mhux spiċċaw marru fil-G7 u friżaw l-affarijiet kollha. Hemmhekk inti chilling effect u waħħalt it-trade kollu. Ġifieri minħata l-Ewropa kif ikun nibqa' nitradja nara kif ħanimxi, imma mbagħad nara eventwalment kif ħamur anke għal peace agreement. Issa, il-peace agreement anke dak iċ-channel diplomatiku bħalissa mhux jaħdem. Għas jeżisti, pruvaw jalquh, ġifieri għas ventilatur mem. Ġifieri aħseb wara tieqa jew bib. Int meta għandek aggressur u għandek vittma, inti dejjem titħalli a communication channel. Linja ta' komunikazzjoni għall-inqas biex inti tkun tista' titkellem. Mhux spiċċaw daw qaset jitkellmu u l-oħra ħirġa Ukraine must win the war. Okay, jiena fuq il-paċi ridek titkellem, mhux Ukraine must win the war. Ejja ngħidu li l-Ukrajna għandha tirbaħ. Imma għandu jirbaħ l-Ukrajna b'dinjità. M'għandikx inkomplu nfarku biex inkissru territorju illi tkun rebħet u tkun ġabet it-territorju tagħha trerrapin. Inti rajt li n-narrativa nbidlet wara l-massakru ta' Buġa? Il-narrativa ta' min imma? Il-narrativa, per eżempju, bdejt nara timelines il-birta kif qed jitkellem Macron, per eżempju. Li wara Buġa, u mbagħad speċa filli kien kooperattiv. Fis-sens kien qed iservina iktar ta' conduit u kien iktar bilanċjat. Mbagħad wara li ra l-affarijiet ta' Buċa, għal ma jafx Buċa kien speċa dan il-mument fejn l-arma Russa evidentament għamlet ħafna war crimes, ġifieri tara tfal bidejhom marbutin wara darhom. Imma huwa għamilha ovvjament biex jirbaħ ukoll is-sentiment waqt il-presidential elections ta' ġifieri wara li rebaħ il-presidential elections x'għamel huwa ħareġ barra jitkellem jgħid isma' ir-Russja għandha bżonn tieħu ssib is-sigurtà tagħha wkoll, ġifieri n-narrattiva nbidlet ukoll. Bl-istess argument biex inti toqgħod waħħal fuq l-affarijiet dak kien symbolik. Ġifieri inti biex tkun qed tanalizza għal war crimes li sar pereżempju fil-Kosovo. Għadu laqqas ġi determinat. Ġifieri da jieħu biex inti tiddetermina u tikkonstitwixxi li kien hemm war crimes bid-dokumentazzjoni kollha li tittiġbor għandek snin twal. Immaġina ġol Kosovo hemm chamber specialist tal-Kosovo. Ġifieri wara dak is-snin kollha issa hemm il-fatti li da ġara. Ġifieri l-argument kollu huwa li notwithstanding li da kollu ħażin. Bl-istess argument anke Zelensky l-Ukrajna ġiet ukoll akkużata li ma mxietx mal-Geneva Convention illi inti bdew jużaw anke hospitals bħala military shield biex li suppost toqgħod il-bot minnhom inti skont il-konvenzjoni. U Zelensky flibd fuqha
Flima sens. Beda jgħid li mussew. X'inhu mhux sew? Li mussew li jakkużawhom li ma mxewx u għamlu abbużi waqt il-gwerra. Bej Zelensky u Putin minn temmen? Le, mux Putin għala di, għaluwa internazzjonalment. Ġviri jidir li nsejt l-international. Zelensky using hospitals as human shields. Di affarijiet li jagħmluhom il-Hezbollah. Le, ġi condemned illi ma mxewx. Mela li Transparency International jew Amnesty International huma għalwa, għalija Amnesty International għalita. Illi Amnesty International għat jgħid li għandi raġuna u l-ċismu. Il-Marsi. Tal-Marsa. Iġifiri huma qalu li isma da użaw biex naqra eżatt illi ma kien u qal isma' fitxaw bat jien biex niddefendi ftitat pubblikament illi isma' titra ċirkostanzi x'kienu. Imma ovvjament inti ma tistax din tajt isma' di tista' tagħmilha under any circumstances. Imma ovvjament ix-xilja fuq Putin ma sarx vakum, speċa ix-xilja fuq Putin ma sarx vakum, speċa l-istorja tiegħu tixed ħafna li dan huwa bniedem li mill-ħajja tal-umani ma jinteressax xejn. U għal daqstan m'għandux kuxjenza. Biex tagħmel war crimes biex ta' Mollek l-ur iktar biex tkun KGB biss inti trid. Għandna intervent minn ta' il-Marsi ostja sabiħ il-Marsi. Mela, post sekonda, iftaħ waħda l-bib u għal meċċina ġatrux minni, naħsebu għala. Le, tħol law. Wara li Amnesty International ħarġet bil-istqarrija, irreżenjaw 1,000, temna. 1,000? Irreżenjaw 1,000 personnel. Ta' min? Ta' Amnesty International. Wara li ħarġet bil-istqarrija. Oh, ok. Li ġiviri tajba u ħazin. Mela, ħana naw, insomma, alright. Amnesty International għaġlet fl-istqarrija ma naħseb ma kienet. Għadel l-ekwivalenti ta' Sherlock Holmes ma' bxara aħmar u ma nafx, x'għandek iktar differenti u ma tħobx il-pipa. Sa fejna fien, ma nafx intalem xaġa dwarha kuljum. L-argument Mela, Amnesty Ukraine chief resigns after Amnesty report accuses Ukraine of endangering victims. Ovvjament kun hemm il-pressure intern nafx ikun ġara. Mela, u jgħidulu isma' takkużah u ħafna pressure. Jien ma nistax nifhem ħaġa. Għamel sommarju waħda mbagħad tgħidilna x'sibt. Jien ma nistax nifhem ħaġa. Jien ma nistax nifhem kif u sa fej u sa x'ħin ħatwassal it-timeline illi they appease ħafna karattri fija di situazzjoni. Inkluż il-President Zelensky. Iġifieri li ġib kollox żewġ. Normalment din jekk kallu reżenja, most probably reżenja x'għamlu pressure biex ma joħroġix. That's a theory. Let's underline that's a theory, let's be fair. Ejja ngħidu li hija teorija bekkjata bl-esperjenza li kelli hemmhekk. Li hija possibilità. Qed infittxu l-evidenza, qed narxu. Imma jista' jkolli vera li reżenjaw allura. Forsi il-raġuni għar-reżenja ma kienx li għax ħariġa, forsi għax ħaġġel biex ħariġa. Li huma żewġ affarijiet differenti. Mhux hekk. Insomma, fej konna, aħna konna li il-retorika ta' Macron partikolarment, rajta, għax rajta dokumentarju tiegħu. Imbidlet wara li marbuċa l-ewwel darba fid-dokumentarju li jgħid Ukraine must win. Ma wara qal li Russja għandha wkoll bżonn tieħsib is-security. Le, u jgħid ġifieri anke fl-istess speech, mhux speech li kont titkellem jgħid mhuwiex każ li nfarku r-Russja. Le. Mhux każ li nfarku r-Russja imma dil-gwerra trid terbaħ l-Ukrajina. Tajt niprofaw nqarbu din il-kriżi ġiganteska li Malta jew. Naraw. Flimma sens. Le li għandha contagion effect anke ekonomiku. Jien interessani, speċa din il-problema li aħna speċa l-ekonomija tal-Ewropa hija daqshekk fis-sodda ma' Putin.
hija xi ħaġa li inti fi żmienek meta kont tkun l-Ewropa kienet xi ħaġa li kienet diġà tidwiek fl-annali tal-Ewropa jew biex kellha tasal il-gwerra biex nifmu li la da kif qabbadna mill-bajt. L-Baltiċi kienu jitkellmu. Kienu jgħidu sma you don't know Russia, Russia is there to take more, Russia expansionism. Ġifieri Spjega minn huma l-Baltiċi ġviet ngħidu Finlandja. L-iktar li kienu jitkellmu fuqha kienu il-Litwani, l-Estonja, l-Estonjani, il-Latvja xedin border, ma l-aktar il-Litwani, l-iktar li kont nisma' l-Litwan u anki l-Pollakki, Imma l-Litwani l-aktar li kienu vocal fuqa li jgħidu, ovvjament, huma backed by the Americans u koll, rispettawhom ħafna. Allura l-narrativa kienet dejjem kolli ngħid. Plus il-Pollakki għandhom corridor to special memory. Għandhom raġun, fis-sens illi dik li kienu qegħdin jitkellmu fuq ir-Russja tal-expansionism għandhom raġun. Jiġifieri huma ma tihomx tort li jibżgħu. Għax huma jiena meta mort Riga, Latvja pereżempju, mhux naqbislek mill-Litwanja, Latvja Riga. Għatem is-signs tan-1990s meta ir-Russja invadiet il-Latvja. Meta ġifieri tara the signs fuq il-buildings. Ġifieri meta tmur Riga jorjomlok. Ġifieri huma meta jaraw dat tip ta' expansionism tar-Russja jiddarsu għax kienu parti. Ġifieri huma ma jridux jerġgħu jgħixu kif kienu, jridu jibqgħu jgħixu kif huma fl-Ewropa. Ġifieri għandhom xtort. Ġifieri il-Baltiċi diġà kienu qed jafżawna li jisma' da aħjar ma nagħmlux daqstant negozju miegħu għax da bażikament qed nitfgħu qed nitmaw il-kelb li eventwalment jaf jikbilna l-patata waħda u żewġ. Infatti huma kienu ilhom jgħidu li isma' Russia irridu nitfgħu f'posta. Ġifieri n-narrattiva dejjem kienet li għandna nagħmluhom għandna noħorġu sanzjonijiet, speċjalment meta kien hemm dik ta' Skripal li bdejt insemmilek ta' Salisbury ta' Nerve Agent. Dik l-istess, dika kienu qalulhom isma' rridu nagħmlu xi ħaġa, mbagħad kien hemm eventually anki OPCW report u kien hemm xi Russi quddiem The Hague jippruvaw jekstraktjaw l-information minn quddiem l-OPCW ħabba r-rapport li kien ħajoħroġ. L-Ingliżi kienu għadhom mal-mejda, they were pushing for it. L-Ingliżi huma aktar diplomatiċi ma fil-narrattiva. Il-Franċiżi kienu jkunu confrontational ħafna, però fuq affarijiet tar-Russja anki pereżempju fuq l-Azov Sea u l-affarijiet kollha, kienu jgħidu huma Sergej Lavrov kien jgħidulhom tkom Russafobia. Imma l-argument ma kienx ikun li hija Russafobia, l-argument mhux Russafobia, l-argument huwa li huma kienu qed jaraw the signs of the time illi da ħajjiġi u jespandi. Ovvjament anke minħabba l-esperjenza li kellhom anke ta' 2014 tal-Krimea. Illi għamel l-annessjoni tagħha. Ġifieri hija hemm ħafna biżgħat istja. Ġifieri diġà kien hemm dak l-inkwit u llum batu li video ta' is that correct? Okay. Mela, illum batu li video ta' x'ismu Trump fil-tjati speech insomma l-ġnus Magħquda. Ma xajtu iġdal video. Rajtu roaming out on Facebook, rajtu tila unis, nasar għet jitnejku bieħ speċta, għet jgħidilom speċta li l-Ġermania t-attenda, għax għat ispiċċa speċta dipendenti fuq l-enerġija russa. U bat uġġib, u bat cutaway ta' sanabatuli, cutaway tal-kontingent Ġermaniż kollu. Well, that went spiċċaw kif spiċċaw, per eżempju, l-lum kienem ħareċ anki jitkellem minn għalija il-Ministru Ġermaniż tal-Ekonomija jgħid li ċertu kumpaniji tal-manifattura kellhom they halted their production minħabba l-fatt li qed iħallsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, ġifieri minħabba l-prezzijiet tal-enerġija xi ma nafx xar darbit aktar, 5 darbit aktar. Diktejn le, fil-verità waħda mill-speċ ta' meta ilbist il-kappell tal-komunisti my communist thinking head tajt l-istat għandu jidħol biex dawn il-fabriki or whatever, dawn il-kumpaniji jillimitaw l-operat tagħhom pereżempju bi 15% ħalli jonqos id-demand fuq l-enerġija u b'konsegwenza minħabba regola bażika ta' demand and supply speċa jinżel il-prezz taż-żejt tal-gas. Imma mhux hekk għamluha. Le naf. Għamluha ħabba l-prezz għax huwa ġifieri step ta' qabel is-supply.
Eżatt, fim U inti għalli tal-fejġ. xaħt il-komunista. Le, tidħol l-istat. għat, meta bdejt najt tajdi kif nistaw nirranġaw Għax l-situazzjoni. inti għetli inti. When I put on my communist thinking hat, Imma imma lix communist. it's a very hard intervention tal-istat. Imma intervention tal-istat ma għandek market failure, tidħol tikkorreġija. Iġviri dak huwa Keynesian economics li hija xi ħaġa differenti. Iġviri li huwa xorta. Ġviri nista' nagħmilha? Li hija xorta the capitalist system with an interventionist approach. Illi in good times you tax people, in bad times the government steps in to help the economy growing. Għax il-demandi hija differenti. Ġviri jekk għandek market failure. Imma in Keynesian economics, ħansa sibdil mistoqsija, in Keynesian economics, inti tista' tmur fuq ċertu kumpaniji u tajdulhom isma' l-operat tagħkom tridu tbaxxuh bi 15% ħalli ma jkunx hemm daqshekk demand fuq lejjena that is why I said my communist dik hija li qegħdin dika hija li qiegħda. Come on, comrade! Dik hija li qiegħda li bdejt ngħidek li Keynesian huwa li inti jekk għandek problema bil-kumpaniji kif għamlu ġifieri bil-pandemija daħlu tawhom il-flus u baqgħu għaddejjin hemmhekk għandek interventionist approach. Issa jekk inti għandek market li mhux jiffunzjona, pereżempju, il-gvern jidħol u jirregolah. Ġiek ma jfissirx li l-gvern huwa komunista. Ma meta jekk jirregolah jista' naf għandek il-kwistjoni tar-renta, li renta splodiet, għandek ġungla, daħal il-gvern, għamel il-liġi, daħal ikkorreġija u il-market ikkorreġih għax hemm problema. Issa li qed tgħid inti hija xi ħaġa differenti. Inti li qed tgħid inti hija li l-istess ħaġa li qed tagħmel il-Kummissjoni Ewropea. Illi qed tgħid li jrid ikun hemm dik ir-reduction fil-konsum tal-enerġija illi mhijiex neċessarjament ħażina x'jiena naqbel illi għandu jkun hemm min inħela ddejjaqni. Ovvjament anke bil-background li ġej, ġifieri jiena qatt ma kont noboda l-ħela. Imma mhijiex għażla hija pożizzjoni li hija differenti. Ġifieri jien l-Unjoni Ewropea li naf jiena hija l-Unjoni Ewropea tal-libertà. Illi jekk inti trid taħli, ħalla salih. Imma timponi lix sempliċiment għax m'għandekx il-gess għax għamilt is-sitwazzjoni ħażina, għax għalija dik hija face saving għal Ursula von der Leyen. Għax avġita. U jidru panikjati. Għandek grazzja magħha li von der Leyen. Kelli grazzja magħha fil-bidu għajtot illi kienet seġġib bidla imma l-bidla li ħsib li ħaġġib ġabita bil-kontra. Li hija differenti. Jiena kelli grazzja ħafna ma' Federica Mogherini fejtħol l-affarijiet ta' foreign policy qabel Josep Borrell li naħseb illi kienet one of the best diplomats, so much so li tawa tmexxi l-Akkademja Diplomatika li ħolqu issa tal-Young Diplomats. Però ma' Ursula von der Leyen kont ħsibt li ħaġġib daqsxejn bidla anki peress li bħala persuna is-suċċessur ta' Juncker li setet tagħmel kummissjoni aħjar. Però kemm ilha hemm li ftaffiċ ma rajtx. Jiddispjaċini ngħidha taffiċ rajt. Mhix qed nara viżjoni jiena l-Ewropa. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' hekk jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Idħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Mela, konta tinsaqsi keħe li speċa li kienem jekk speċa di ili jixtidu il-problema li għanna sekk rubija ma' Putin vizavi l-ekonomija. Taħseb li l-membri parlamentari Ewropej tagħna jew ma nafx spiex ta' uffiċjali li qegħdin l-Ewropa kellhom responsabilità li lna jarfuna b'din il-problema spiex ta' ma taħsibx li bħala xi ħaġa imma jew bħala Ewropa.
Le, bħala Maltin. Ma tasibx li hija xi ħaġa kera li biex sirna nafu dwarha dil-ħaġa kellha twaqqa gwerra? Jien mhix nifhem imma l-mistoqsija għax l-istess affarijiet li għatina setaw inadu minn min riedu. Le, ġifieri fis-sens, di mhix problema li bdiet il-bieraħ ta' ma' Putin, di hija problema li ila ġejja. Biex ta' kif ħadd qatt marrafna, kif ħadd qatt medukana li aħna għandna dil-rubija ma' Malta biss ta'. Le, ma alla minni interessanti xalbibi. Kif ħadd qatt ma ġi jgħidilna isma'. To be fair kien hemm ta' min kiteb fuqha. Ġifieri jidher li m'iniex ċert, imma jidher li kien hemm xi Europarlamentari fil-passat li qalu l-isma' l-Unjoni Ewropea l-ekonomija tagħha it's too dependent fuq ir-Russian gas u enerġija. Jalla kienx Alfred Sant li qala jista' jkun imma m'iniex ċert u jalla kien hemm ukoll xi Europarlamentari min-naħa tal-Partit Nazzjonalista li kienu qalu wkoll. Jiġifieri kien common knowledge li għandna din il-problema. U meta speċa peress kienu jafu b'din il-problema. Saret xi pressjoni fuq il-Gvern Malti biex ikun hemm iktar shift tal-enerġija speċa aħna l-problema li għandna imnisla wkoll mill-fatt li aħna tant dipendenti mill-gas. Ġifieri u again speċa ġbajt nara ritratti fuq social media ta' għandna solar panels u mbagħad dejħ xi 4+1 li jitfallu kollox fid-del. Feħa tagħmelhom is-solar panels. Le, eżatt, ġifieri meta sar li pjanar. Sewa, u ħadna into account li speċta jekk aħna dipendenti daqshekk fuq il-gas minn barra minn Malta, mhux idea tajba li jekk hawnhekk is-solar panels ħanollu l-alla speċa. Inti It's a bit of a pappa mbagħad pappa yet again. Inti jiena m'għandix in-numri ta' kemm hawn minnhom effettwati u kemm jiġġenera, x'kien nistantik risposta aktar informata. Li jiġri barra minn Malta hemm pajjiżi fej għandhom the right to solar u jekk inti qattejt il xi ħadd inti tikkumpensah u tikkumpensah b'mod illi jew il-kont tad-dawl ikun hemm fond pot u titfa' fih u l-istat iħallas milli jkun ġabar mill-privat għax dik hija enerġija mitlufa jew inkella tkun tinvestilu inti li bnejtlu ma' ġembek b'mod illi ix-xemx l-istruttura tiegħu iġiba li tibqa' tilħaqa biex jibqa' jiġġenera. Jiġifieri dawk it-tip ta' inizjattivi jeżistu. Għandek idea fej? Kont rajta jalla u l-Ingilterra jew xi pajjiż ieħor ma m'inhiex ċert the right to solar, jiġifieri jekk ittieħ Google the right to solar jista' jgħidlek illi kien hemm il-mod ta' kif għandek tagħmilha. Jiġifieri int tikkumpensa jaqa' taħt property rights. Jiġifieri jekk inti ġejt jiena da fil-ħodu bnejt blokka ħdejk u innattejtlek l-investiment tiegħek, inti bħala property rights għandek id-dritt illi inti titlob għal kumpens tagħha. Issa għandek pajjiżi fej kien hemm il-papers illi kitbu l-isma jew il-flus illi inti l-iżviluppatur jitfaħħom ġo pott u mbagħad l-istat jikkumpensa għalija, ġifieri jagħbatlek il-kont, ġifieri jkun qed jiġbor proceeds, dak il-proceeds se jinvestihom anki l-istat through portfolio jekk iridu affarijiet oħra jaqla flus minnhom u terġa' jirreinvestihom. Terġa' tagħmel inti tħallas minnhom jew inkella direttament ta' ma' ġembek ikollu jħallsek kemm ġik jiswa l-investiment, kemm għattilek pereżempju kemm ħajkun għattilek mill-investiment il-flus li tkun frankajt u tieħu life cycle formula, life cycle tal-panel u kollox u jikkumpensak bħala lamsam tagħha. U allura inti tkun solvejt il-problema tiegħek tal-ġenerazzjoni. Ovvjament jekk dawn ikunu ta' deterrenti biex inti ma tollix. Jekk inti jkunu għolin, ngħidu aħna x'qogħdu nitkellmu għax pajjiżi oħra kollox perfett. Pajjiżi oħra li għandhom huwa dan. Pajjiżi oħra jiena pajjiżi oħra, korruzzjoni hemm ħafna. Imma li għandhom differenti u li għandhom harsh penalties. Ġifieri il-penalties tagħhom tantum għolin illi jaħsbu darbtejn li jagħmlu xi ħaġa. Ġifieri ma jfissirx li jismax dak jinnaf nazzjonalità huwa inqas korrott pereżempju minn Southern Mediterranean. It's not the case li għandhom harsher penalties. Pereżempju l-Ġermanja jekk issuq taħt l-effett tal-alkohol jew tkun tabib.
ħajħodlok il-liċenzja lifetime jekk jabdek. Għax intu posta tissalva l-ħajja. Mux Jien naħseb ukoll kolla ħajja. hemm il-penalties kif qed jien ma naħsibx li naħseb il-bniedem intrinsikament spiex. Imma din li bdejt tgħid. il-kata shortcut. Jien naħseb problema ta' enforcement għandna. Hemm fuq din li bdejt ngħid. Ta' solar panels. Ta' solar panels. Fejn ħadd tagħmilhom hawn Malta ma' dawk is-solar panels kollha. Jiġifieri ta' djar individwali. Step in a better direction. U just li rrid niemes ma' soluzzjoni ta' the right to solar u speċjali l-gvern jikkumpensat. Fil-verità, inti mhux f'din it-taħdida li qed nagħmlu aħna inti mhux il-kumpens monetarju trid inti speċta il-mistoqsija jekk biex nixxiftjaw dejjem iktar lejn renewable energies. Issa il-mistoqsija tiegħek hija waħda valida. Hija speċta orajt ġan ma' da solar panels kollha fej il-Madonna nagħmluhom. Imma tal-inqas tibda bil-households Umbat forsi ma nafx tista' tidentifika pereżempju l-fabriki. Ma nasib dak l-impenn ġa qed isir. Naħseb ħafna mill-fabriki industrijali diġà għamlu dawk is-solar panels fuq il-bjut. Imma għandek ikun issa anke għax daw dejjem jipperfezzjonaw it-teknoloġija. Jekk għandek solar panels jistgħu jitwaħħlu mal-ħitan ukoll biex tiġġenera aktar tista' tuża lilhom ukoll. Ġifieri it-teknoloġija dejjem qiegħda tikber. Jien m'iniex l-espert tagħha tal-affarijiet ta' solar panels u l-affarijiet kollha, però naħseb ix-shift il-game changer ħad tkun il-hydrogen. Jekk ovvjament javvanzaw fl-affarijiet kollha tal-hydrogen. Ġifieri id-dipendenza tagħna fuq il-gass eventwalment. Fuq il-hydrogen. Hydrogen huwa jaqbdu l-atoms ġifieri minn ġol ilma u joħolqu l-enerġija fusion minnu. Jien ma nifhimx fih ġifieri hemm teknoloġiji li waslu kalek il-President tal Kommissjoni Ewropea increase the budget anki minħata research fej jidħol affarijiet li taħdem mal-Amerika biex taġġel il-proċess biex il-hydrogen kienet tiġi testjata anki ġol Afrika hemm xi pajjiżi jidher li anki l-Portugal qegħdin jippuxjaw jimbuttaw l-idea li isma' l-hydrogen għandu ġi mill-Afrika hemm xi teknoloġiji qed jittestjawhom u jkun qed iforni wkoll xi pajjiżi anki ġol Ewropa. Il-kwistjoni naħseb li tkun game changer hija dik jew nkella il-nuclear power li huwa cleaner li Franza tużaħ imma naħseb li dak biex tagħmel espansjoni capacity scaling up għandek ħafna żmien biex isir ukoll. Jiġifieri naħseb it's not as safe naħseb daqs kemm huwa safe il-hydrogen biex jaħdem. Jiġifieri Malta aħna il-territorju huwa limitat. Issa jew tibni solar farm x'imkien ġol Afrika, ġo North of Africa, ġo xi desert u jibda jissuplixxi lill-Ewropa. Exactly. Jiġifieri jew innaf l-Alġerija għandha territorju enormi hemm Libja. Imma dawn huma pajjiżi l-istess, John, dawn huma pajjiżi li huma instabbli. Jiġifieri mhux ngħid lill-Alġerija, pereżempju l-Libja għandek problema. Spiċċa qisu like a failed state. L-Eġittu, jiġifieri tittara illi inti fejn ħadd tagħmilhom imbagħad mhux iqum filgħodu xi ħadd għandek xi Arab Spring jaqtalek il-kejbil u inti tispiċċa mingħajr mu qed ifornulek id-dwal. Jiġifieri inti tittamilha b'mod intelligenti. Naħseb the next step se tkun jew il-hydrogen jew eventwalment ma nafx jew pereżempju rajt il-President tal-Kummissjoni Ewropea marret xi summit mhux summit marret xi meeting ma nafx jekk hux bled meeting jismu. U f'dal meeting inauguraw xi windmill tal-power illi ħadkun qiegħda tissupplixxi lill-Ewropa ma nafx kemm il-gigawatt ta' għandna xi ħaġa minnhom il-Montenegro dawk jidhirli. M'għandix idea dak tant kien kumpless il-laqas biss qatt ma segwejt x'inhu jiġri fiha. Dejjem qatt il-bot nipprova aktar fuq il-foreign affairs ngħidlek. Le ma żerżax ħallina minnek. Xi ħaġa li x'in nara daw it-tip ta' rapportaġġ naqas naqrom. Għalfejn? Għax ma xi kultant bl-istess komplessità xi ħaġa tista' tiġi rapportata b'mod faċli, imma tiġi rapportata b'mod kompless illi the people barra u jiena isli l-nifsi fl-affarijiet li minix daqshekk knowledgeable ma naqbad ċart ta' kif inħadmet pereżempju. Jiena studjajta sew nagħmellek sommarju. Fidejk. Le, bażikament kien hemm dal-win for Montenegro jiswa 4.9 minn għalija b'xi mod xtraħ Jurgen Fenek u mbagħad biħħulna għal xi 7 point xi ħaġa il-ġimgħa ta' wara. Rispetli mbagħad hemm spiex ta' kemm? 3 ġimgħat wara.
M'għandix idea tiegħu. Mela, għedin situazzjoni fejn palissa Malta il-gvern biex jżomm l-istabilta qiegħed jagħmel il-sussidju tal-elettriku. Jiena il-twemmin tiegħi huwa li tajb li konna l-istabilta u li kieku kont speċa kelli xi xorta dajiet kont ukoll probabbli nissussidja l-enerġija. Però ma kollx nissussidja bl-istess mod. Speċa jiena kont nissussidja fuq consumption tħaddidna nqafu għadi. Speċa hemm ċertu eżiġenzi li huma importanti li speċa jiġu mejjuna jekk jiena low income family pereżempju, l-eżiġenzi tiegħi rid noħosib żewġ titfal ġal paga ma treġilix jaħseb wara kif f'daqqa waħda da jesplodi l-kont tad-daw b'xi 500%. Speċa jiena speċa Kif hemm l-Ingilterra. Però dik l-eżiġenza jiena li hija mhijiex ekwivalenti għal jiena businessman għandi riva minn hawn sa faċċata rrid noħodha Monaco biex naħseb li s-sussidju għandu jmur fuq l-iktar households li għandhom bżonn. U speċa, forsi dali għandu riva, kulħadd għandu bżonn, għandu jkollu ċertu ammont ta' consumption li jiġi sussidjat. Anything over and above, fidejk. Ara, jekk nagħmlu bil-kontra. Ħanaraw bil-kontra. Nagħmlu kif qed ngħidlek jien bro. Mela, inti il-kunċett tas-sussidju tal-enerġija meta taraħ from a macroeconomic point of view qiegħed iżommlok l-inflazzjoni contained. Jiġifieri, flok għandna inflazzjoni ta' xi 15%, għandna inflazzjoni ta' 6.7 kemm qiegħda fil-mija. Kieku mhux qiegħda tingħata, kieku għandek dik l-inflazzjoni. U inti, ovvjament, once li tlajt f'dak il-livell ta' inflazzjoni ta' 15%, dak mhux ħatreġġaħ lura inti fl-ekonomija. Għax jekk ħatreġġaħ lura, ħadd iġib deflation, mhux inflation. U deflation hija ġifieri inti meta qed jaqgħu il-prezzijiet hija problematika daqskemm qed jolew il-prezzijiet. Għaliex? Inti tgħidli mhux iktar jifdal li flus, ma jekk inti investitur, mhux ħadd mur tinvesti u taf li s-sena d-dieħla l-prodott ħadd bijaw inqas. Mhux tinvesti tagħmel. Allura qed tnaqqas il-jobs. L-istess affarijiet tal-inflazzjoni. L-inflazzjoni qed teqridlek il-erosion of disposable income u eventualment meta ħad tiġi biex tolli l-pagi biex tagħti l-cost of living adjustment ħajkollok wage spiral inflation. Kemm ħajkun għoli dak il-wage spiral wage inflation jiddependi kemm hi l-inflazzjoni. Jiġifieri dak li qed jitkellem il-Ministru tal-Finanzi qed jgħid li kieku ma tajniex dak is-sussidju kollu biex to contain inflation, most probably il-cost of living adjustment kien ikun 20 euro fil-ġimgħa. Ġifieri qegħdin ngħidu 8 euro fix-xahar. Li kieku ma natax is-sussidju fuq l-affarijiet tal-enerġija u ċertu affarijiet tal-grain u Malta u l-ħalib u dairy. L-ammont mhix ħaniġi kalija. Issa, jekk inti ejja narawha from a wider perspective from a macroeconomic point of view. Inti you contained inflation, tajt is-sussidju il-ħaqt il-kulħadd low income families, middle income u high income families u l-kumpaniji kollha kummerċjali l-operaturi economic operators Malta. Jekk inti taf through an automation system nimmaġina bil-konti tad-dawlu l-ilma min huwa high income jew high consumption u minn dak il-high consumer, ġifieri il-high consumption tiegħu taf li dan huwa somehow li huwa high income earner għax altru għandek villa bil-pool u altru għandek toqba x'imkien. Jekk inti taf illi dil-persuna suppost on average taħli so much, inti li tista' tagħmel biex inti bqgħod tieħu sussidju, inti iddejja il-benz u tolli r-rata tal-li tiċċarġja higher income earners b'dak il-mod. Allora inti is-sussidju bqajt ittieħ l-inflazzjoni baqgħet hemm. Inti qed tirkupra mingħand higher income families u qed tinċentiva biex l-affarijiet tal-ħela, jekk forsi qed jaħli daqsxejn iktar mis-soltu, joqgħod iktar attent. Imma kieku nibqa' bl-istess mekkaniżmu, però li nagħmel għal ċertu brackets il-konsum tal-irrata nibdlu biex to recover ċertu elementi. Tgħidli kemm inti soċjalist fiha l-ħaġa, imma l-inqas tkun qed iġġib at least some social justice fiha l-ħaġa
Għax dak il-flus li tkun ġbart minnaħa l-oħra tista' jagħmel redistribution tagħhom x'imkien ieħor. It's an opportunity cost. Not necessarily x'imkien ieħor, ġifieri għax dal 250 miljun mhumiex hemm għal dejjem. Jien ma nafx kemm huma dan nies, jiġifieri ma nafx kemm hemm high income families u Malta u l-affarijiet. Li tittoqgħod attenti li jekk il-kont tad-dawlu lil ma tagħhom ma jkunx fuq il-kumpanija, allura ovvjament ħajkun qegħdin jiġu entitled tas-sussidju wkoll. Jiġifieri tittara kif taħdimha. Imma kieku jiena xorta nibqa bil-kunċett illi jisma ma nqodx nimplementa li jisma titnoqgħod nagħmel bil-controls. Dik tal-controls ma naqbilx magħha, naraħħa naqra drakonja l-ħaġa. Controls ġifieri li jista' jkollkom elettriku sa. Eżatt, dik dal-ammont. U aħna anyway, eżentati anki dik tal-15% illi ġiet innegozjata illi jekk jafsu l-butuna tal-emerġenza l-Unjoni Ewropea illi għandhom problema, dik il-15% ġejn eżentati bħala Malta x'maħniex dipendenti on Russian gas, għalhekk. So, ġifieri huma l-istati li huma dipendenti fuq Russian gas. Aħna apparently aħna biss ġejn eżentati minna kif bħala gżira insularity u kollox. Ġifieri tista' mod, ġifieri inti li inti huwa tajjeb illi inti tnaqqas il-ħela u tista' tagħmilha dik intendi with an awareness campaign. Jiena naf kumpanija. To a point. John, naf kumpanija. Seat belts għalfejn il-bsuhom. Tajt mhux għax għandna kienu jagħmlu l-kartons. John, naf kumpaniji li m'għandhomx environmental policy li inti x'in toħroġ minn hawn titfid-dawl u apparently b'dik il-biss environmental policy you achieve 10% reduction, ġifieri qed inkellmek scientifically, minn energy audits li kelli ma' kumpaniji, ġifieri kellix naqsam magħhom. Once li kollok dik l-environmental policy implemented, inti you achieve 10% reduction. Which is what I'm saying. Which is almost li għandna bżonn, ġifieri. Kull m'għandek bżonn policy, an environmental policy. Ma policies li kont qed niddiskuta li awareness campaign. Le, ma qed nitkellem fuq l-affarijiet. Tipo awareness campaign I mean, tista' tgħin to a fucking point, so. Imma mbagħad li kollok inċentiv. Tgħinek għax tajt Inti l-waste is sort it out, tiftakara, kemm tisma' dak il-leħen sort it out il-ħin kollu. Ma konniex nirreċiklaw, imma we achieved a lot. Recycling kien hemm awareness campaign. How much do we recycle? At least for private households. Imma aħna għandna bil-tipo aħna fuq il-bankina jkun hemm minnu lest waħħallek ċitazzjoni ta' ġifieri. Li hija inċentiv tajjeb, ma nafx kemm implementata ma hija inċentiv tajjeb. Għax inti għall-inqas hemm dak li qed niddisputa kemm hu dawk it-tfal jgħidu sorted out u kemm hu dak it-tobi libes il-bis bajda kollha peċċjata jkollu waraq fuq qed jistennini biex iwaħħalli riċiklajt. Brussell jiftħulek il-skart. Data. Just 11% of all waste in Malta recycled with the rest going to landfill. Sena ilu. Ma laqqa sem 11%. Qabel ma kien hemm xinti fiduċjuż bro, Brussell jitulek l-iskart jekk isibulek risitu waħlu ilek. Ġifieri titriċikla u tittoħorġu wara ċertu ħin. Għax dili dal-kunċett li ma nistax nifhimha Malta jiena. Pereżempju Brussell ċertu il-kapitali ta' Brussell bir-regions, pereżempju ċertu ħin tittoħroġhom pereżempju bejn 6 ta' billej u 6 ta' filgħodu. Aw Malta ma narax li ċertu lokalità ta' slima ma l-mara tiegħi tajt ta' slima fejn tibda l-Ewropa. Ġifieri issa diversifikajna mill-tali mod li qegħdin nitkellmu dawlu l-ilma. Fir-realtà, meta ta' dak is-sussidju, il-gvern contained elementi ta' inflazzjoni illi l-qoddim tista' jkun li jekk ikun m'għamilix titlef il-kompetittività tagħha wkoll ma. Sussidju kif qed ngħidlek naqbel mi. Imma li jkun hemm brackets ta' li inti mill-kont tagħhom tintabaħ li huma high income earners li speċta mhux minn il-ħela minn jekk trid tissaħħan il-pool alla saħħana inti taf kif. Le, fimtek. Imma dik qed tiġi mbagħad ukoll il-kunċett li inti qed timponi wkoll. Ġifieri il-kunċett għandu jkun price driven. U mhux supply control. Eżatt. Le, jien għandi niddiżinċentivak billi speċta ir-rati jkunu ferm iktar għoljin. Issa jekk inti tiflaħ tħallas, good luck to you. Tittara li inti b'dik ir-rata mbagħad ma tollix l-inflazzjoni wkoll. X'ida jkollok inflation. Jiġifieri jekk ikun lok bracket fejn ir-rata tkun iktar għolja. Mhux se nwedek li se nifhem.
ħnippruvaw. Jekk kollok per eżempju bracket li r-rata jekk tal-olja, għalfejn twassal l-inflazzjoni meta jkollok il-bqija il-biċċa l-kbira li qed jiġi sussidjat? Tittara l-impatt tagħha, il-weight tagħha fuq l-inflazzjoni, għalik li qed ngħid, li tkun studjata mhux ġast tisma' ħriġ temmek u mbagħad titfa' l-affarijiet kif jitfgħu concoction. Trid nagħmlu it-tieni xenarju ipotetiku din id-darba s-sussidju Malti tal-elettriku, tal-enerġija skont Flores u Mallija, u nagħmlu paper Flores and Mallija. Jiena għandi ħsibijiet ta' x'nagħmel kieku, imma ħanżommu Mallija. Ġifieri mbagħad eventwalment. Isma' fuq da ħsibijiet biex ma nurtax nies. Inti vera ħad toħroġ għall-MEP? Mhix deċiżjoni tiegħi ta' mhix deċiżjoni li nista' nieħu jiena waħdi, hija deċiżjoni li tittieħed mal-familja tiegħi. Għax l-ewwel nett ċirkostanzi kienu id-deċiżjoni tagħna li nitilqu minn Brussell kienet li ngħixu ħajjitna u ngħixu ħajjitna u ngawdu ħajjitna. U suppost jiena ma kellix qatt inkun fil-public life u jiena urej li huwa public person wara li ġi lura minn hemmhekk. Konna se noqogħdu nduru il-mużewijiet, konna se noqogħdu nduru il-kampanja, dak kien il-ħsieb li nitilqu minn hemm. Għall-kampanja ġejtu Malta intom? Le ma ġifieri hawn areas Malta ġo Għawdex pereżempju mur ħafna jiena u Lawċin jafuna ħafna. Ġifieri ħafna jafuna Lawċin. Ġifieri u jafu fej liema spots immorru nowmu kemm fej kollox u fej morru nimxu ġifieri jafuhom kollha dawk għax niltaqgħu mal-komunitajiet. Imma bħalissa li qed ngħidlek huwa il-Kunsill rezistenza iktar mill-li irreżista Zelensky l-Russja. Ġifieri, ejja ma niċċajtawx biha xi kella jinterpretawna li huwa black humor u niddejja biha di jiena. Li semmejtlek ta' Zelensky li m'għandix tkun. Il-kunċett kien li aħna ngawdu ħajjitna. Li ġara bdejt automatically ġejt involut somehow jisni l-unika persona li bdiet titkellem fuq l-affarijiet ta' sanzjonijiet u l-gwerra kien hemm public support li napprezza ħafna, il-nies napprezzhom ħafna u ħassejt pressure mill-nies barra li qed jgħidu li isma' go for it, go for it, go for it. Jien napprezzhom u kif għatlek mhix deċiżjoni li nista' nieħu ngħidlek isma' John jiena ħireġ u mhux ħireġ, hemm proċess, ġifieri jrid jaċċettak partit, ġifieri jrid hemm due diligence nimmaġina. U li it doesn't disrupt il-ħajja tagħna ta' li dejjem għexna b'mod li nieħdu pjaċir ingawdu ħajjitna, ġifieri. Allura jekk mela, x'inċentivak biex allura ssir public person jekk intu urej kontu speċa ftemtu li tridu tranquillità? Il-kwestjoni kollha kienet li jiena wara tlaqt minn Brussell kont nemmen li għamilt ħafna xogħol il ħafna nies u qatt ma ntwera. U dak ix-xogħol kollu li għamilt bl-idejat kollha u anke ġieli ktibt artikli lil nies oħra u jidhru f'ishom u mhux f'ismi. Kont inħoss li mhix ġustizzja ma' xogħol kollu li għamilt ġo Brussell. U inċentivani wkoll il-fatt illi kien hemm min xtaq illi qalbi out of the system minn ġewwa Brussell u rrid nuri illi jisma' jiena ma kontx Brussell qed ingawdi la bella vita Hollywood lifestyle, Kardashian bil-chefs u dal-affarijiet mhix hekk. Kellimtek, kellimna u esploraw naqra l-rwol tijak ġewa Brussels, biex il-ħajja tijak, mela, nibdew bil-definixu l-rwol tijak ġewa Brussels xkien. Mela, jena biex nkompli l-ak fuq għadin, il-kwestjoni kienet il-rit nuri, isma jena emmek ma konċiet sitting dak. Ġiviri jena fil-ħodu konten u fil-7 ġiviri fil-7 eskwarta fil-ħodu anki fil-6 ta' fil-ħodu, fil-7 u 20 kont nitlaq ħabba traffic, mux da traffic li għaw Malta ta' ġifiri. Jekk titlaq fit-8 ma tasalx 10 minutes x'ismu bil-karozza, ħafna mid-drabi kon naqbad il-metro. Imma meta kien ikolli l-meeting sa tard bil-lejl, ġifieri xi 10-11 bil-lejl kont nistkerra għall-metro. Nkun onesti, ġifieri kont ħan immur bil-karozza u mbagħad nitlaq bil-kwit. U kont nagħmel sassieta fil-ħodu, ġifieri nasal, ġifieri nibda fis-7. Il-meetings li jispiċċaw fit-8 ta' bil-lejl, nasal id-dar, insajjar,
niklu, qed naraw it-television u għadni nikteb ir-rapporti tal-Political and Security Committee Representative. Sassija ta' filgħodu għadni n-nofsija u jekk anke jagħmlu audit jaraw mir-rapporti biex inkun nibgħathom fin-nofsija ta' filgħodu. Ġifier l-emails jiġdu kien ikollok l-ambaxxaturi kollha ta' madwar id-dinja ġieli ġoċ-Ċina jibgħat li x'ikun 8 sigħat il qudiem jgħidli qed insaqt naqra rapport, ġifieri, iwieġibni mill-ewwel minn ġoċ-Ċina għax jgħid minn sigħat, ġifieri kienu jkunu qegħdin nisegwu. Allura spiċċajt bis-sibtu l-ħadd dejjem xogħol, naqra l-papers, nisma' kellix. Spiċċajna dejjem ġewwa Brussell ma nafux, tentertainja with a limited budget li kellu l-ambasċatur li jħor ta' €800 fis-sena, ġifieri titħax inti tisma' l-entertainment money. Ġifieri normalment konna n-entertainjaw minn butna u rrid tiwassal messaġġ illi isma' aħna ma konniex hemmhekk. L-għanet iddeċidejna aħna li nitilqu. Aħna deċidejna, ġifieri ħadd ma qalilna għamlulna terms and conditions biex nitilqu. Deċidejna aħna nitilqu, tlaqna aħna. U biex ikolkom din il-ħajja li bdejt tajt dwarha fejn tkunu iktar rilassati u taraw il-mużej. Jiena nqalaw li kienu problemi wkoll ta' saħħa, kelli massive spikes fil-kolesterol il-mod tal-lifestyle ta' kif tgħix. Ġifieri tkun ħażin, biological clock tiegħek titilfu, kelli problemi bl-eyesight minħabba l-ħin kollu wara l-laptop, stress, ġifiri, rawni nies 4 xhur wara tlaqna Brussell qalu li qed naraw differenti. Ġifiri la torqod, ġifiri it's very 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 stressful. Daw l-affarijiet fuq saħtek immeljoraw jew? Le, nħossni ħafna ħjar, ġifiri għandi xogħol, inħobb biex nagħmel differenti, imma mhux dak li l-ħin kollu titoqgħod hemmhekk tara x'se jiġri, ġifiri dejjem bi kriżi. Fil-weekend qalet kriżi fil-Libja. Il-Ministeru batlek minn hawn. So id-deċidejna li nitilqu biex ngawdu ħajitna u bdejt niprofa bdiet ċajta l-paġna tal-Facebook. Bdejt nikteb fuq l-account tiegħi tal-Facebook isma' din hija ħażina, din m'għandhomx hemm sensjoni ċatt qalli isma' iftaħ page fuq Facebook ħalli tibda tinformana u qedlu mhux hekk tajtetlu għandi l-container ġej mimli saru hommu. U minn għadni nibda ġob ġdid. COVID Malta jannar u frar bdejna naħdmu mhux minn ġol uffiċċju għadna qas nafu minn nies fejn bdejt ix-xogħol bdejt naħdem mid-dar. Kont blajt il-COVID eżatt kif wasalt Malta, ġifieri kien hemm ħafna affarijiet. Allura ngħidlek id-dritt kont batt u kont kellimt jew kont ħsibt li blajt il-COVID għax ngħidlek id-dritt għamilt 15 ġewwa kelli rieħ, ġifieri qasna fekk kienx COVID jew le. U normalment naħseb kien imma ngħidu li ma nafx, imma għamilt 15 ġewwa x'kont ma niflax. Kont qedtilhom le niftaħ paġna mhux niftaħ paġni, imbagħad kien hemm xi ħadd fil-għaxija qal iftaħ paġna u daw kienu unrelated people. Qed mela hemm match biex ikunu jafu n-nies. Tħabbret l-elezzjoni, in-nies iktar kienu moħħhom fil-gwerra milli fil-elezzjoni, kien hawn kalma enormi, ma nafx kien ġejja mill-fatt ta' żewġ partiti, l-COVID, fatigue u l-gwerra magħha. U kien hemm bdejt bil-mod u kien hemm ħin kollu jikber is-support. In-nies iridu jkunu jafu nagħmel dal-vlogs u Zelensky ġej Malta, ħasbu ġej fiżikament Malta. ċvi kollok 33,000, 34,000 views. U bekk bqajt għaddej. U kien hemm dak il-support u nisbdew jgħidu l-isma' Clint, go for this, uħarroġ u għamel. Fimni, l-ideja ma taġ nizlet tajjeb id-dar. U qed ma laħanib, u mbagħad bdiet tiġi l-medja mhux jien immur. Per eżempju, kelli l-Malta Business Week li ġew huma. Nista' nsemmiha? Semmi li trid, diment li għandek billing details. Le, ġifieri qed ngħidlek biex abbarik. Le, tista' semmi. Ġifieri ġew huma talbuni biex nikbilhom xi artikli. Illum ħareġ artiklu li tiegħek. Eżatt. Għandna aċċess għalih online da. Hemm suppost, jismu neoliberalism in Ħamrun. Ġifieri bażikament qegħdin nitkellmu fuq kif rajt it-tibdil ġol Ħamrun anke minħabba l-fatt li nfetħu ħafna ħwienet li mhix ħaġa ħażina. Dak huwa eżatt. U hemmhekk kelli 3 snin inqas meta ħadu l-photoshoot biex dak ir-ritratt jitla fil biex tara l-istress li kellu kemm ħarġ li abjad. Biex ikun hemm fuq il-website tal-permanenza. Il-kwestjoni kollha qegħdin. Bdejt nikteb, bdejt nuri ngħid isma' jiena ma kontx hemmhekk
naħli l-ħin. Il-kwistjoni kollha kienet illi kien hemm nies mill-Foreign Affairs illi aċċettawni għax jiena minix career diplomat illi aċċettawni bħala persuna li ħankun qed nirrappreżenthom fix-xogħol u ta' dak nirrispettom, hemm ħafna nies nirrispettom, il-maġġoranza nirrispettom. Kien hemm oħrajn illi għamlu b'satem fir-roti qed inħabbara illum u għamlu minn kollox, mhux se nsemmihom, ġifieri jafu minn huma. Għamlu minn kollox, anki jiena dejjem tajt il-benefiċċju anki xina qatt ma mur għand il-Ministru anki kemm kont noqgħod taħtu bħala xogħol u nipprepara xogħol ilu x'qed jagħmlu, xina mhix dak it-tip. One biex ma nurix li qed ninkett. Nista' ngħidha. U two għax ma nafx minn fejn tkun ġejja. Allura jena għatmet ċej. Ma tax minn fejn kun ġej x'inhu jimmotivhom biex. X'inhu jimmotivhom ċertu nies illi bdew jagħmlu ċertu affarijiet li anki bellawa lill-awtoritajiet biex aħna ninnegozjaw ċertu affarijiet li jafu li mhux ħanilħuhom biex jagħmlu lek high-tech diffiċli biex inti ovvjament. Biex jibbażruk. Biex jibbażruk. Li qatt ma bażruni, ġifieri kien tħatta bħala challenge. U ħdim Però saħtek. Però għete kost. ħatta ħdejsa. Pero dak hija jiena. Għalfej taħseb li x'kien. John, jiena meta tlajt Marej bħala il-persuna li takkumpanjah dak is-snin kollha ħajtu bħala ambaxxatur, il-Foreign Ministry xemplu li konna nitkellem magħhom jistgħu jħorġu jiridu jgħiduha li mhux vera għax hija dokumentata. Il-flight tiegħi jien ħallastu li qalu li lek ma nirrikonoxxukx. Ġifieri l-liġi daqshekk kienet taċċajt u blatantly u jgħidu ilek condescendingly. Il-ismin li lek ma nirrikonoxxukx inti tipo nobody rispettivament li dil-persuna lek ta' 18 sena. Inti il-partner. Mhux qed tipo Skużani ħansaqsik. Taħseb li hemm sfumaturi omofobiċi fiha l-affarijiet. Mhux li għax gay. It's a case of the partner is not acknowledged. Okay. It was more isu isma għanna ma nirrikonoxxu. Ma nafx, nittama li miex il-kas, għax jista' jkun li kien hemm każijiet li fejn kellhom il-partners u forsi ħalsuhom, jiġifieri nittama li ma kienx il-każ. Jiġifieri, ovvjament jien għandi rwol xi regolarizzat illum jiġifieri bil-legally, ma il-kwestjoni kollha kienet li iddejqek li inti tgħix f'soċjetà fej m'intix rikonoxxut. Anke biex takkumpanja l-persuna li jiena ma tlajx hemmhekk biex naħdem, jiena hemmhekk mort u għamilt internship il-Parlament. Ġifieri mhux jien ma mortx naħdem hemmhekk, ġifieri jiena mort għamilt internship għamilt 9 xhur naħdem il-Parlament Ewropew bħala internship. U mbagħad wara applikajt normali, ġifieri ħarġu l-calls, ġifieri bekk dħalt. Ovvjament wara l-Presidenza kien hemm il-Ministru Elena Dalli dak iż-żmien għax il-post kienet taqa' taħta ta' European Affairs u kienet qalt li għandi fiduċja fik, nemmen fik. Mur tal-hemm kompli naqra Franċiż u Polish għadlex li l-ek irrid fiha il-position. U ta' danna prezzaħħax isa fetħit li l-opportunità illi bħala ekonomista tatni different dimension apparti li ju budget u kollox tal-foreign affairs u geopolitics kif jaħdmu. U jisom kien hemm reżistenza anki mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin illi peress li jien ma kontx career diplomat isa ma kienx tagħmel sens għalihom illi ma jkunx hemm career diplomat. Li naħseb li I lived up to the job għax għamilt ix-xogħol kollu u ovvjament dejjem żammejt narrattiva diplomatika f'kollox. Ġifieri anki jekk pereżempju dejjem żammejt il-pożizzjoni tiegħi li etika li ma naqlax anki ma nikteb xejn, noqgħod attent. Iveri biex ma waqqax il-pajis għacċajt, għax għandek il-pajis qudiemek u biex inti tirrispetta il-persuna li tkun appuntatek biex ma tidisappuntaħiex. Isma, vera interessatni da neoliberalizm inħamrun. Tista' tina sommarju tagħha x'in il-teżi hemmhekk. Bażikament dak li ktibt tan neoliberalism fil-ħamrun da konti li absent 8 snin ma mur il-festa ta' San Gaetano u ovvjament Rej huwa persuna illi San Gaetano peress li trabba l-ħamrun għal-kemm huwa Ġorġjan minħal ormi ħobbu ħafna, ġifier kollox connected isu ma' San Gaetano u qed matlu dil-ġimgħa nippruvaw illi ngħixu mal-komunità. Dik il-ġimgħa nitilgħu ninżlu u nagħmlu.
U konna San Gaetano u minnhom kont miexi St. Joseph High Street, ġviri Pira San Giuseppe, l-isfel lejn il-Bla tal-Bajda, u innotajt ħafna ħwienet illi huma Middle East u North African. Illi huma ma nafxu mhux loners. Ħafna Asian ukoll. U jista' jkun Asian ukoll. Ethnic. U ktibt illi xħin rajtom bdejnejt ara kemm fetħu ħwienet illi huma differenti u li hija rispettabbli għax qegħdin ifornu anke jagħtu servizz il-komunità tal-Ħamrun. U qed li jdumu daqshekk miftuħin sa nofs il-lejl tagħmel fakritni fi Brussell f'dawk il-ħwienet madwar il-Grand Plus late night shops illi huma run by Pakistani u Arab speaking nationals. U tħalt etlu rejħan għajdlek, etlu ħan idħol f'wieħed minnhom. Għaliex diħel tagħmel? Etlu s-sana għajdlek jiena tħalt nixtri naqra frott. U vera kelli bżonn kien naqasni xi frott, jiġifieri għax fil-flodu l-porridge nieħdu bil-frott. Issa, tħalt hemmhekk u tħalt nixtri. U tħalt nixtri u għalli int Malti. Jiġifieri u kien Afrikan u ħdeħ l-Afrika kien hemm Afrikan ieħor, jiġifieri d-discendenza u beda jgħotti l-flus tal-ġurnata. U għetlu mela għetlu Malti, insomma xtrajt u rrit naraw kol reaction tiegħu xini. U ħriġt. U l-argument kollu hemmhekk huwa illi Chamber of Commerce da tajt isma' hemm bżonn illi ikun hemm il-faċilitazzjoni tal-visa liberalization, ġifieri mhux visa liberalization, il-visa tkun aktar accelerata biex jiġu Malta jaħdmu third country nationals għax problema bil-ħaddiema. Bil-labor force. Bil-labor force. Jena għat kieku dawn il-persuni għat aħna nabżonnum daqsek daw il-ħwienet kollemmek għat u qabel third country nationals jiftħu dawn it-tip ta' ħwienet bil-licenzja, nimmaġina li bil-licenzja jena bħal kulħadd. Mux aħjar naraw jistax jessorbihom b'mod dinjituż li ħażhom il-paga norma suppost kollox. Il-privat, il-labor market privat qabel nagħtu il-licenzji tal-ħwienet, forsi jkun hemm upskilling anke minħa tal-privat in conjunction ma' xi programs Ewropej biex inti tibda tforni wkoll il-privat bil-labor supply qabel tagħti u għadt li nittama li qegħdin jintużaw bħala ħwienet. Jiġifieri mhumiex circumvention pereżempju ta' rental law li hemm li bdejt ngħidlek li ġiet irregolata. Il-gvern għandu anke wkoll jibni areas fej ikunu like sustainability towns u tista' tkun kreattiv ta' ġifieri hemm areas bħal li tista' tirriġenerhom. Li f'moħħi pereżempju jiġi Bilbao ġo Spanja li kienet industrijali u llum għamluha il-mużew ġifieri rriġenerawa kollha. Tista' tagħmel l-istess ħaġa li qatt ma rajt u nista' ngħidha hawnhekk illi tista' tkun kreattiv anke fix-xitwa illi toħloq auction house, ġifieri fejn tirriġenera u tibda terġa' ġib it-trejda u Malta u ċertu turisti illi ikunu jistgħu jmorru ġol hotels anki in winter, ġifieri kollok l-annual expo ta' auctions, anki arti, kollox. U tikkonċentrom lejnaħa tal-port anki il-gvern eventualment irid jibni anki sustainability towns u anki uffiċini tal-gvern tikkonċentrom f'dik l-area u tuża wkoll il-water transportation system kollha flok il-karozzi u inti hemmhekk ġejt bil-proġetti green public-private partnerships mal-privat għandek bżonn tibni car park għal-karozzi kollha li huma elettriċi biex flok inti qed tuża fuq biex tiċċarġja, tuża isfel id-daħal il-privat. Privat joħroġ il-kapital, inti tajtulu, jifdih over 10-15 years, u inti dik il-gvern ma ħarġ il-flus. Dawk it-tip ta' public-private partners. Imma hawnhekk naħseb we're veering a little bit mis-suġġett. Well, we're getting to know what's in your brain. We're picking your brain. Għandi ħafna iktar nixtieq ngħid, imma ovvjament nillimita meta forsi jasal iż-żmien xi darba u ngħidu. Li mhux qed taħseb inti ġifieri tal-Ewropa, għandu x'jaqsa. Ma nikteb fuq, għax qed narak titħassel li nikteb fuq gazzetti. Naddu issa l-patruni jistaqsu mid-ġuba lilkom minn Maple li nfakarkom għandhom 28 ħanut ġewwa Malta u Għawdex l-aħħar wieħed li fetħu kien
Xej ma taf, li braċ. Mela, aktar minnek, ovvjament, tmurx ħint, aktar minnek, fiexkiltni, bro, tmurx ħint tmur ħobs tal-bliħ, kisra ħobs tal-Malti, għajli xintigol u għandhom u kol ta' xanum ta' bro. Għandhom di tuna ftira, l-esta, taqsam, għana mux ħasin. ħanaddu sezzjoni li t-seħ il-patruni jistaqsu, mela, bazzgament aħna għanna għat ta' imsieħba li nseħu l-om il-patruni. Soċjali. Soċjali, speċ ta' nis fantastiċi, li dejjem jagħtu speċ ta' kontribut kemm finanzjarju. Ġviri biex ta' jħalsu ġaġa zaħira sabiex dan il-podcast ikompli jisir għanna l-fuq minn il-fluħ li jgħatu din ix-xorta ta' jnuna u koll jgħatu kontribut ta' l-idejat u fil-fat issa meta ħna ħabbarna fuq il-Patreon page tagħna li hija patreon.com/John Malija speċa ħna ħabbarna li ġejjenti u kien hemm speċa xi mistoqsijiet għalik. Sewa minnaħa tal-patruni. Għax kienem min nizel, kienem min qabel miegħi fin-narrattiva tal-ħsieb u kienem min ma qabilx. Mux hekk. Allura id-daħqaj li nixtieq nara x'inhu huma l-mistoqsijiet ta' dawk li ma qablux bil-Malti. Qablu mhux se jistaqsu. Mela, tlaqna bil-ewwel ta' mistoqsija li hija minn ċat anonimu li staqsa kemm taħseb huma effettivi l-SFDR u ħajkolok tispjegalna x'inhu SFDR u r-regolamenti, id-direttivi u l-linji gwida Ewropej biex verament naslu għal sostenibilità finanzjarja. Jew tarawh bħala pis regolatorju żejjed bla riżultati tangibbli. Mela, aħna fil-bidu bdejna nitkellmu. Would you rate this as a friendly question? It is, u relatata ma' xogħol tiegħi ma mhux nivvirja fuq ix-xogħol li nagħmel. Issa, jiena il-kwistjoni li meta bdejt nitkellem miegħek waqt li il-Climate Paris Agreement u l-benchmarking kollu u l-Green Deal, l-SFDR kien pakket minnhom li huwa Sustainable Financial Disclosure Regulation. Dik l-SFDR hija regolazzjoni li taqa' taħt asset management u wealth management. L-asset management iridu jagħmlu disclosures hemm different articles, article 6, 8 u 9 li ta' prodotti li inti toffri. Tkun trasparenti fejtu l-affarijiet ta' green fil-leaflets tiegħek meta inti qed toffri il-prodotti anki tal-wealth mal-klijenti tiegħek, wealth management u anki asset management. And you need to start disclosing l-information ta' principal adverse impacts jekk tkun qed toffri articles bħal products article 8, article 9. Tgħidli article 8, article 9 x'inhuma prodotti illi pereżempju inti ikunu dat tip ta' prodotti illi ikunu climate adaptation, climate mitigation, jew completely green. Jekk inti toffri article 6 products ma dikx fit tagħmel disclosures ta' affarijiet ta' principal adverse impact, jiġifieri inti kif jimpatta l-ambjent. U jaqgħu taħt l-umbrella ta' dak li jissejjaħ ESG, Environmental Social Governance. Issa inti pereżempju daw l-ESG metrics jissejħu b'dal mod jisom iridu jagħmlu democratization tal-financial system. Jiġifieri inti tibda tagħmel disclosures ta' xi qed tiffinanzja bil-flus tan-nies. Jiġifieri fejn jidħol l-ambjent illi għandek il-climate and environmental risks, għandek is-social li bdejna nitkellmu ta' third country nationals li inti ma tinvestix f'kumpaniji li jagħmlu violation of human rights jew labor u l-governanza li inti trasparenti. So dawk it-tlieta flimkien ishom qed iġibu il-democratization tal-financial system. Bħalissa l-focus hija kompletament fuq environmental, li hija l-climate and environmental risks, u dawk it-tip ta' disclosures ħajġibu l-financial institutions, ħajġibu l-banek, ħajġibu lil kulħadd f'daqqa biex ikun hemm trasparenza ta' xi qed tiffinanzja biex inti anki kemm minnaħa tal-Banek Ċentrali Ewropew u anke minnaħa tal-Kummissjoni Ewropea once li you are disclosing the information ta' xi qed tiffinanzja, inti tkun tista' jew tieħu miżuri biex tnaqqas il-livell ta' impatt fuq l-ambjent u l-impatt fuq is-soċjal u l-impatt fuq il-governanza. Bażikament ma naħsibx li hija burden. Naħseb illi irridu niġu f'punt anke fil-kontinent Ewropew illi nkunu nafu x'qed niffinanzjaw. Anki fejn jidħlu affarijiet ta' kapital, capitalist system li kollha minimal impact fuq l-ambjent u s-soċjal.
Jekk ma soqgħod importa third country nationals ġo pajjiżi anke Ewropej, qed tittihom id-drittijiet tagħhom. Huwa kapitalizmu irregolat għal tajjeb tas-soċjetà. Democratization of the financial system isa. Imma mhux just dik biss, tal-SFDR hija just parti minn a complex regulations li hawn. Ma taħsibx li hija peace, ma taħseb li hija. Hija bżonn juża. Mela, anonimu numru 2. Mela, tara li hemm ċertu ma diġà tħaddidni ma tara li hemm ċertu similaritajiet bejn Hitler fl-invażjoni ta' Poland fit-38 u Putin li qed jiġi bħalissa. Dak iż-żmien kien hemm effort minħa ta' Chamberlain ta' appeasement bid-dekjarazzjoni ta' peace in our time fejn iż-żewġ partijiet qablu li mhux se terġa' tiġri iżda xorta waħda ġrat li Hitler attakka pajjiż ieħor. Putin ilu jwiet li mhux se jerġa' jinvadi meta tista' tibda tieħdu bis-serjetà. Jien id ta' Chamberlain rajta stra f'Macron, kellek il-Macron li ħareġ xi 6 jiem qabel ma invada Putin. Ħareġ għal mhux se jkun hemm escalation, all right, sorted guys, tistgħu tmorru dar. And then it happened, which was very similar to the peace in our time appeasement. Ma tittara illi meta Hitler invada, is-sitwazzjoni ġol-Ġermanja kienet diżastruża. Allura u n-narrativa tiegħu dejjem kienet illi l-umiljazzjoni Ġermaniża ħadd tieqaf u ħafna minn dak tip ta' diskors. Ir-Russja m'għandix dik bħalissa, dik l-umiljazzjoni. Nittama li ma naslux sem. Għax dak il-konċetti li bdejt ngħid tad-diplomazija illi ma kellhomx ikunu dawk is-sanzjonijiet, u mbagħad meta Putin beda jitkellem fuq l-umiljazzjoni, fakkarni fiha f'tal-Ġermanja. Għax it-Trattat ta' Versailles li bdejna nitkellmu l-ewwel, umiljathom il-Ġermanja. Is-sanzjonijiet kienu ejkien tiegħu illi ħajumiljaw il-Russja. Allura bdejt nibża illi naslu f'dak il-punt illi apparti l-Ukrajna jinvadi x'imkien ieħor. Jiġifieri hemm similaritajiet imma mhux fl-istess livell. Il-kuntest kien livell ta' severità. Il-kuntest kien differenti. Il-Ġermanja kienet diġà umiljata ekonomikament. Ir-Russja it's not. Le ma nasib u għet mill-lat ta' kellek il-Chamberlain li speċa il-similaritajiet li speċa tjamela ċenna li għament għandek Chamberlain li jisu Macron. U Chamberlain għet jgħid li irnaxxielu jippersuadi li Hitler biex ma jaskalax. Macron għal li irnaxxielu jippersuadi li l-Putin ma jaskalax. Xinu ma għalli perswadi daqshekk. Putin, Macron, għalli tkellmu. Le għalli għallu li użball. Li ħajkun se jkun hemm escalation. U li ħajkonsidra. Mbagħad ġara xi ħaġa li bdejt ngħidlek li marru minn wara daru u ħarbtu. Dita minn wara daru tista' tgħidilna aktar għax inkella hija ipotesi li mhux imsejsa fuq fatt. Jiena smajta hemm passing meta kont f'Mejju f'Brussell mhix imkien. Imma mux politiku li Brussel menx li imma jider li l-Franċiżi huma arrabjati fuq. Ma tantx der arrabjat Macron fil-dokumentarju. Alla ħares bħala diplomat ikun irrabjat alla ħares. Għax ngħidu sma sanna fil-livell ta' Putin alla ħares ikun irrabjat. Irrid iżomm in-narrattiva u l-pożizzjoni bid-dekor tiegħu bħala president. Ma jistax speċta jgħid li anke training li tuk, per eżempju. Imma bħala bnidem li ma tix career diplomat ma diplomatiku xorta għada. Biex rajt xie affarijiet speċta, rajt inti xaħat għallek li da Macron inkazzat għal xie elementi speċta fl-Europa. Pero rajt affarijiet fil-publiku li jiexdu rabja tiegħu? Naħseb contained imma narrativa li kellu wara l-elezzjoni kienet tidher li kien naqra. Which l-elementi? Li beda jgħid li Russja għandha jkollha l-guarantees tagħha u s-security wkoll u bidel in-narrattiva mill-bidunet minn ta' qabel l-invażjoni. Jiġifieri n-narrattiva tiegħu kienet isma' aħna rridu noqogħdu xi ħadd isu pass biex ħadd irid ixedi biċċa wkoll. It's a zero sum game. Jirrajtu li bidilha dik in-narrattiva. Inti film tibta paċi temmen, fil-sens, biex għaret, għadu reċedi bieċa, imma paċi per eżempju fej Putin ikollu puppet state, temmen bija?
L-Ukrajina sir puppet state ta' Putin, per Le, eżempju. ma naqbilx magħha. Għandhom ikun hemm clear definitions ta' agreements illi ikunu ċari, imma mhux li jkollok puppet le, ma naqbilx. After all, l-Ukrajna qed tintuża isa bufferu. L-Ukrajna tiġi annessa ma' Russja? Ma naqbilx. Ma naqbilx. Mhux paċi, mhux tip ta' paċi li. Ma le, ma naqbilx. Kieku inti diplomat, x'inhi il-biċċa li l-estiċċjedi? Imur historical fuq l-artijiet. Imur storikament. Slippery slope imma stja. Mhijiex ta' għaxek storikament kienet. Ma storikament kemm ħatmur lura? Titmur lura qabel il-Bolshevik Revolution. Mustja mbagħad qella nistgħu pereżempju jinnaf. Imma jekk Italja jekk iddeċidu jagħmlu l-istess daw. X'jagħmlu Jmorru qabel Garibaldi, għadu mit-sena ilu hekk aħna wkoll. Hija ma għadhom ma nvaldew il-ħattu. Le, ma once you go historical, the historical route, I'm a bit... Imisman, jek sa' referendum, u daw id-deċidew, ġviri rikdi u mux rikdi li morru ma' Russja. Mux rikdi, mistoqsija importanti. U għem bieċa separatista. Inti mux xorta tati widen il-min vota, jdu jisir referendum u jisir mod demokratiku u trasparenti u daw jiddeċidew. Ġviri inti kiku tamel? Mux bil-fors, not necessarily so, jina kiku mur storikament, nara l-identità, nara l-affarijiet kollha, jekk huma ddeċidew rridu jmorru hemm. Issa jekk il-President Zelensky qed jgħid le jien ma nċedijiex il-Krimea, forsi minħabba riżorsi naturali u l-affarijiet kollha, u għandu raġun, għax fi-1954 dik ġiet maqluha mir-Russian Federation u ntefet mal-Ukrajina. X'ħadd trid iċedi biċċa x'imkien hawn. Kieku mur jien kieku mur storikament. Issa tgħid li storikament ma sirx tfaħam mat-Turkija l-Krimea x'kienet ma taħt it-toroq. Eżatt, imma għalfejn il-Bolshevik, għalfejn mhux il-Franco-Prussian War, pereżempju. Imma trid issib dik il-pożizzjoni li you unblock the escalation to de-escalate biex tnaqqas dik l-eskalazzjoni. Ifimni, jekk itnej iż-żewġ tirju seb għaw ibsa, nittama li ma naslux li konna another Vietnam War ġo. Drags out for... Il-Vietnam kem damel? Damel. Fucking wist. Sala kem damel. Ġviri bieċa li tkun l-estiċċedi inti, tkun... Jiena kiekun ħallija fidej dawk illi għandhom jivvotaw mod trasparenti kif iridu jmorru. Jekk huma jinnaf Donbass u whatever iridu jmorru magħhom, ultimately hija il-will tan-nies. Issa, meta kien hemm dak l-agreement, il-channel of communication channel ta' diplomazija, kienu qablu illi jkun hemm aktar awtonomija f'dawn ir-reġjuni ma jibqgħu mal-Ukrajina. Jiġifieri dik xi tfisser li kollhom aktar awtonomija. Li automatically inti de facto qed tirrikonoxxi li daw għalkemm it-territorju qed jagħmel miegħek mod ġeografiku differenti minnek. Jiġifieri inti de facto aċċettajta dik. Yeah. All right. So, Rejzer Rafa, ma taħsibx li setat kienet is-sitwazzjoni tal-prezz ta' żejt matul il-kriżi finanzjar ta' 2008 li poġġiet l-Russja f'pożizzjoni vantaġġjuża minħabba r-riżorsi innifisha iktar mill-li Putin lab logħba biex iġib lill-Ewropa taħt saqajh? Għandu naqra raġun għax kont se nsemmijilek jiena wkoll li di ta' 2010 date meta l-Ewropa kienet arkubteha bil-kriżi finanzjarja. Isu he managed to jitfalhom isom il-karrotta, jaqblu miegħu, tom il-prezz irħis, il-gas stability, allura kien hemm irkupru ekonomiku. Għandu raġun fuqha. Jkun se nsemmijilek, imma ma rridx ikun ipotetiku, ma jista' jkun li hija raġuni wkoll illi l-enerġija l-prezzijiet tom stability biex jirkupraw ukoll eventwalment wara il-kriżi finanzjarja. So, do you think there should be do you think there should be an element of appeasement towards Putin and give up some Ukrainian territory? Do you think this is an important question? The second part is an important question. Which is, do you think it will be enough? Fis-sens mill-lottika tiegħi mir-retorika ta' Putin, I think all or nothing at this point. Jien naħseb illi jekk jagħtu security guarantees. U jekk ikun hemm dik li għatlek jiena li jiddeċidu huma n-nies li jgħixu hemm. Naħseb li tieqaf hemm. U tieqaf hemm biex inti anke bħall-Unjoni Ewropea
ma tippożizzjonax lilek innifsek aktar bħala weak. Allura inti dik il-weakness taħrab minna, you put your house in order, u mbagħad terġa' tippożizzjona lilek innifsek jekk trid bħala xi ħaġa li inti aktar b'saħħtek. Inti taħseb illi bid-Defense Union kollha li għandu f'moħħa l-Ewropa illum il-ġurnata b'dil weakness tal-geopolitics li għamlet tista' tippożizzjona lilha nnifisha bħala Defense Union l-Unjoni Ewropea jien ngħidlek li le, nemmen li le. Allura kieku jiena nsib peace agreement, I contain damage u nipprova illi nippożizzjona lili nnifsi eventwalment once li noħroġ minnha. Once li naqbel fuq di, minn kif spiegajtlek biex eventualment anke nagħmel il-stockpiling tal-armi u l-affarijiet kollha bil-kwit. U nara s-security tal-Ewropa kif għandha taħdem. X'taħseb minn di dal-istqar Macron li l-Ewropa teħtieġ l-armata tagħha? Jiena qatt ma qbilt magħha għax l-affarijiet li jagħmlu l-Franċiżi li qogħdu jitrejnjaw huma fil-Mali u l-kumplament il-pajjiżi biex jistabilizzaw ċertu pajjiżi qed titellaħa fil-livell Ewropew. Ġifieri jekk inti illum il-Franċiżi qogħdu jagħmlu training l-Ukrajni bil-guns tagħhom u l-armi tagħhom, hemmhekk ħadd tellaħħa fil-livell Ewropew. Imma ma taħsibx li hemm vantaġġ fis-sens li anke Kissinger biex nsemmu il-bniedem speċjal Kissinger qal l-ikbar problema li għandi jiena mal-Ewropa li meta għandi bżonn inċempel l-Ewropa għall-għajnuna, there is no one central force to pick up the telephone. Mhux hekk ipproponew fi-Strategic Compass? Jekk tara l-Strategic Compass kif ipproponew issa l-Unjoni Ewropea, hemm imniżżel li ħajbnu riserva ta' 5,000. Jiġifieri il-ħsieb l-hemmhekk miexi. Ma inti taqbel ma ħsib ta' Kissinger li speċjal jgħid hemm bżonn li l-Ewropa ikollha a force. L-Unjoni Ewropea diġà għandha li hu military committee tagħha, ġifieri li ġej minn kull pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Issa, meta jkun hemm missjonijiet kulħadd ikun hemm military committee u l-affarijiet kollha. Li jkun hemm armata taħt il-bandiera tal-Unjoni Ewropea. Nemmen illi dak li huwa b'mod individwali fil-member state talajtu f'livell Ewropew. Jekk qed tagħti pereżempju ma nafx, jekk qed tagħmel missjoni jinnaf qed tagħti l-armi u l-affarijiet, kollox taħt EU flag ħajmu. Tgħidli dan huwa in sync mal-kunċett Ewropew, il-kunċett tal-Unjoni Ewropea ta' paċi, rispettivament għal Kissinger. Jien ngħidlek illi l-foundations kienu differenti minn dak illi timxi lej Defense Union. Li jkun hemm kind of riserva biss li tkun trained, mhijiex neċessarjament ħażina biex iċċempel u tagħmel dik it-tip ta' stabilizzazzjoni, imma m'għandix tkun obbligatorja f'livell Ewropew. Għaliex? Għax ħafna mill-pajjiżi ukoll tal-Unjoni Ewropea huma fin-NATO u il-trattat tan-NATO jipprevala. Jiġifieri jekk ikun hemm attakk fuq il-Ġermanja jew attakk fuq il-Polonja, il-Article 5 Collective Defense tan-NATO jipprevala fuq it-Trattat tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri s-security tagħhom minn hemmhekk ġejja, jiġifieri tipprevala kollox. Jiġifieri l-argument huwa li għandu jkun hemm centralization ta' ma' min jitkellmu dak diġà jeżisti għax hemm l-European External Action Service li għandek il-Josep Borrell li jieħed jaħħa. Jiġifieri hemmhekk għandu jkun hemm l-affarijiet kollha ċentralizzati ta' diplomazija u anke militar. Imma li jkollok commander, jkollok il-commanders taħt li ma' ġeneral ħajqgħu mbagħad. Jiġifieri tibda tgħid it's too complex. Jiġifieri daw proponew ta' ġifieri qiegħda f'Strategic Compass, jiġifieri hemmhekk hemm qed jgħidu li jkun hemm 5,000 riserva ta' 5,000 soldati li jitrejnjaw flimkien, li jiġu flimkien, li jkunu jafu it-training tal-armi u l-affarijiet kollha. Imma il-kwestjoni kollha li aktar li naħseb pajjiż tal-Unjoni Ewropea bħal Franza illi qed ittella l-affarijiet b'mod fuq livell Ewropew, għax pereżempju l-Franċiżi jagħmlu ħafna training il-Mali. Il-Malian Forces huma jitrejnjawhom. Jiġifieri u jkun hemm anki il-personal tal-UN. Franza f'dak il-każ tgħid isma' jinsax nagħmlu training missjoni bil-EU military, jiġifieri jkunu forzi mill-Unjoni Ewropea. Hemmhekk il-kunċett miexi, jiġifieri naħseb li jiena ħafna affarijiet ta' militari dej, like notwithstanding il-inħobb is-suġġett. Meta nara affarijiet ta' militar, mhix li affarijiet ta' militar, u l-kunċett tal-Ewropa kollu qed jaqa' minn dak taħsib ta' peace. Inti l-militar minnu nifsu notwithstanding li qed jieħu sigurtà, minnu nifsu huwa
m'tix tibgħat messaġġ ta' paċi. Però Naħseb illi minix ma nkunx komdu hemm ukoll il-massima ta' better be a warrior in a garden and a gardener in a war. Tista' tagħmilha individwalment bħala pajjiżi mbagħad ikollok xentu ta' koordinamentu. Jiġifieri mhux neċessarjament fuq livell Ewropew, imma l-hemmhekk mixja, push l-hemmhekk. Macron beda jgħid li spiex ta' wasal iż-żmien li l-Ewropa ma tox tistenna nies minn barra l-Ewropa biex spiex tkun tista' tiddefendi ruha. Ovvjament beda jgħidha fil-kuntest ta' x'ismu ta' Putin li sa jgħid fuq l-alba. Ma Putin ilhom jafu li qiegħed fuq l-adba tal-. Le mesa qiegħed fuq l-adba sa qiegħed mal-patata. Mela, le fis-sens li apparti ngħidu issa qiegħed l-Ukrajna ġifieri il-borders li qegħdin x'ismu ma' ħafna iktar viċini. Mela, min-naħa tagħna, grazzi tal-ħin tiegħek, tal-ħin li għamilt magħna. Għandek biex ta' reċensjoni jek fuq l-esperienza fuq il-podcast? Erġa' repet il-domanda. Għandek reċensjoni, review. Wisq Malti naħseb ara komplikat, reċensjoni ta' l-ewwel nett xtaqt nirringrazzjak b'mod personali li stidentni. L-ewwel nett xtaqt li nirringrazzjak ukoll anki l-nies li jsegwu din il-podcast u joħdu b'mod li jekk hemm xi affarijiet li jista' jkun li anke ma jaqblux magħna, iżommu ċorta livell ta' narrattiva, anke diplomatika hemm barra. Ġifieri nżommu livell. Good luck fuq is-social media, brother. ċivili ta' diskussjoni. Gwerra ċivili. Jiena nwieġeb in-nies u nispjega, jien ma nafx immur noqgħod nispara bla doċċ fis-sens li noqgħod nikteb dik it-tip ta' narrattiva dejani. Nemmen illi għandek kunċett illi huwa korrenti u naħseb li jekk iżommu jibqa' korrenti fis-sens illi naħseb jien għandek il-mod ta' kif inhu setup huwa frisk kien xi ġejta u fakkartni fi żmien il-campings tal-scouts, ġifieri anke s-setup hawn ġew. Jilqa' hawn vibe illi bej industrial u bej setup daqsxejn rilassat. Nemmen illi jekk tkompli għaddej il-messaġġ ħadd waslu. U l-importanti li meta jasal messaġġ li we have a better society. Mhux messaġġ illi joħroġ hemm barra biex iweġġa faction jew section ta' nies illi nittrattaw nies b'dinjità, nittrattaw nies ta' bnedmin, huma minn huma u x'inhuma li ma' pajjiż, kulur, orjentazzjoni sesswali kollox. U nappella li jekk ikun hemm nies li jixtiequ jibqgħu engagement, aħna jiena għalissa fuq social media ħanibqa' ġifieri għall-inqas kemm iħalluk. Aħna sib xi naqra spray mal-bib u kif biex ma sibtu xien, bro. Le jinsibtu għawlulna ġifieri. X'għamlu? F'April. Spray għawna spray aħmar mal-bib, tipo ta' intimidation biex tijaf. Ovvjament jiena ma affettwanix, kif għatlek minn borm l hekk allura aħna naqra trabbejna naqra on the ground, nagħlabu l-futbol u hekk. Taż-żopp, ma nagħmilha. Ifhimni għandi ħiel imma nżommu għalija x'kien hemm investigazzjonijiet mhux nitkellem. Ftemna. Mela, għal min jixtieq ikompli segwi lil-Clint, u ħajkun tagjat fil-caption ta' dal-episodju biex ma tagħmel klik u ħatmur fuq il-paġna tiegħu u tibqa' ġurnat. Insomma, nixtieq nirringrazzja minn qalbi lill-Patreons, il-patruni li jagħmlu dan il-podcast possibbli. Inħeġġiġkom li jekk dan ix-xorta ta' media ħieles indipendenti li fl-aħħar mill-aħħar ħedak huwa l-messaġġ li dialogu għandu jipprevali qabel kollox għax wara dialogu. Meta jintem dialogu jiena nemmen hemmhekk tibda l-vjolenza u l-vjolenza ħadd ma jixtieq. Mela nitkellmu fejn ma
naqblux, Clint ma qbilniex fuq kollox, dibattejna, imma that is the fucking point of a free democratic society. U jekk dal-podcast jista' jkun pjattaforma biex is-soċjetà tkun dejjem naqra iktar demokratika, jiena kuntent nkun parteċipi fih dak il-proġett u jekk intom trid tkunu parteċipi wkoll patreon.com/John Mallia biex ittuna daqqatit u nkunu nistgħu inkomplu bil-missjoni speċjali. Mbagħad tgħidli naqra kif wara dal-ħin kollu tal-podcast li mhux l-ewwel wieħed għamilna xi 3 sigħat għaddejjin għidli kif tkun inti fiżikament u mentalment wara. Le tajja. Ikollok bżonn raqda tajba. Għax anka li forsi ma japprezzawx in-nies u għawek ħaneqret ftit-tien. Li speċa mela inti ekonomist u għandek il-background tiegħek in diplomacy, speċa jiena rrid il-ġimgħa l-oħra tkellimt ma' ex-kummissarju tal-pulizija li għandu 30 sena karriera, mbagħad ma' historian, biex ta' urrid nkun vera attent, għax jiena impossibbli nkun naf dawn l-affarijiet kollha sewwa, rrid nkun vera committed għal din il-konverzazzjoni u 3 sigħat ta' commitment bħal dawk. U ħadd gostu koll iltaqa' man-nies. Issa niftħu nagħmlu grok. Mela, grazzi ħafna John, nsellimlek nawguralek aktar suċċessi u grazzi ħafna ta' din-isterina. Grazzi lilek. Saħħa lejli tajjeb għaddiela. Mela, tlaqna?